L-iktar post fej ħassejt isejjaħli huwa detox basically. Meta għaddejna minn meningitis tal-kbira basically, ħatmu l-Eurovision kien ghost biss. Inti għamil drip il-loħtok id-dar. Tart fil-ħajja, fimt? Għadna fux legali. Mela, tlaqna. Dilqakom għal-episodju tal-podcast. Illum għanna l-Gianluca Bezzina. Gianluca huwa tabib, huwa kantant, jaħdem ma' nies illi għandhom il-problema ta' addiction, huwa missier illi huwa kommess ħafna, għandu 4 tfal, għandu reliġjożità kbira, ħatkellmu wkoll miegħu dwar ir-relazzjoni tiegħu mal-mara tiegħu Vanessa. Huwa bniedem illi għandu ħafna dimensjonijiet interessanti u perswas ħafna x'joffri għal din il-konverzazzjoni. Qabel ma nibda, nixtieq nirringrazzja l-azjendi li jtuna daqqatita biex dan il-podcast inkomplu nistgħu nipproduċuh u nwasluh għandkom. Dawn il-ħbib tagħna huma il-Browns, l-ISS, nirringrazzja l-Maple, grazzi l-Alberta, il-Garmin, nirringrazzja l-Wellbees.mt, Pinta Stretta, Pinta Pjaċir, personalfinancetool.com, 9986642 huwa n-numru ta' Derek Meets u Business Labs huwa l-post minn fejn aħna namministraw il-proġetti kollha tagħna. Infakkarkom patreon.com/John Mallija jekk tixtiequ tissieħbu ma' dan din il-komunità tgħinu dan il-proġett tkunu hawnhekk preżenti waqt li qed nagħmlu l-podcast waqt in-numru ta' avvenimenti diversi li nagħmlu flimkien mal-patruni tagħna. Insomma, dak kollox minn tiegħi ara tlaqna issa jien u Gianluca Bezzina. Alright, ara tlaqna jien u Gianluca Bezzina. Merħba. Grazzi. Ġewwa il-bunker tagħna. Grazzi tal-istedin, ovvjament ħafna insegwi il-podcast u dejjem kelli dil-mistoqsija lek min jaf kikun kun hemm, imma qatt ma sibla nkun daqshekk tens. Nittama li qed nagħmlu l-aqwa li nistgħu sabiex inti tħossok rilassat. Jiena interessat ħafna insir nafek iktar mill-qrib, dal-għodu tkellimna daqsxejn, insomma, diġà kelli xi għarfien dwar minn inti, xi ftit kif taħsibha ġejt fil-każin, naħseb li artikolajt ruħek sew ħafna l-prinċipji tiegħek stajt nifhem bi wieħed u ieħor x'huma, imma illum issa nixtieq nitgħallem iktar dwar l-esperjenza tiegħek ta' kuljum, kif evolvejt fil-persuna li sirt, minn xi interessak. Ġieli nittama li del-waqt ibda tirrilassa insomma ma tinsa li għaw dawn in-nisa u barra. X'derlek bil-ħaq mill-ħbib tagħna u barra, kienu akkoljenti jew? Iva, ħafna. Ma nafhomx kollha ovvjament, imma jiena wkoll kif qed ngħidlek kemm il-darba tajt immur xi waħda, u mbagħad nibda ngħid imma jekk qasnaf kemm ħaddum kif ħanippjan. Imma għaw atmosfera vera sabiħa u kif taqbad tajt. Imħajjar li niġi bħala spettatur ukoll. Għawek għaw jisu atmosfera, dejjem ngħidha, għawek għaw jisu atmosfera ta' każin, imma bil-mikrofons u bil-kameras u meta jkollna ftit. Naqbdu nifilmjaw u nsiru nafu l-mistieden ta' dak il-jum. Mela, ħanibdew minn hawn. Ġan, inti jiena nħoss li fid-dinja tal-lum illi għażjed ma jmur eżjed qed issir liberali li kulħadd biex ta' jagħmel li jrid tara l-porn, tiġbed il-kok, biex ta' inti ma nġarrejx mal-kurrent, fis-sens li inti għandek isu set ta' prinċipi, apparti li għandek is-set ta' prinċipi isu għat li qatt ma kelli ħajra nisker pereżempju, qatt ma provajt drogi, qatt ma rajt pornografija li dawn l-affarijiet fid-dinja tal-lum huma rari, mhux se noħu ġudizzja kux tajbin jew ħżiena, u forsi bil-mod nistaw narblu, forse naslu għal xi konklużjoni dwarek. Però, tossok, ibdew minn hawn ħuta naqra barra mill-ilma? Skont fejn inkun ġifieri meta nkun pereżempju fil-familja tiegħi, naħseb ħafna minn ħuti huma bħal ħafna minn ħuti isni għandi xi 80, ma qegħdin seba'. Ġifieri again anomala le seba'. Ħafna minn ħuti huma bħali, jiġifieri naħseb illi kif jien illum ħafna minna u affrott ta' trobbija vera tajba illi tawna ommi u missieri. Jekk inkun again fil-komunità tagħna fejn ikun hemm ħafna nies li ħadnu l-istess prinċipji tiegħi ma nħossnix anomalu, anzi nħossni dajjef ħafna għax hemm ħafna mill aħjar minni.
U naħseb li I'm very, very, very far from what I'd like to be. From what I'm meant to be naħseb. Mbagħad jiġu f'postijiet kif taqbad tajt fejn inħossni daqsxejn differenti u jiġu gruppi ta' nies li kważi nistħi ngħid mhux nistħi ma nagħmel ċertu affarijiet, ma nistħix ta' ġifieri anzi proud imma isu Ġiri dik mela, għamil tlet value judgments interessanti ħafna. Għaliex jiġi f'moħħok, kiena ħadd nota. Qed tiġi f'moħħi, darba morna met kont xi form 4, form 5. Konna morna naraw ħabib tagħna minn Della Salle somma l-isptar kien qala xi xebba jew xi ħaġek. U kont jiena ma kontx daqshekk ħabib tiegħu, ma mort hemmhekk ma sħabi naqra imqarbinek. U wieħed minnhom, somma kienu qed jitkellmu fuq il-porn u hekk fuq wara, u jien kont kwietem u wieħed minnhom lillum naħseb wieħed mill-ikbar ħbib tiegħi kien qal li intu kollu ġan. Għatlu leqta. U niftakar jazdax għallu u jenka l-papa tajja. U jiena jisu, la dak iż-żmien, laqas mhux ħajlek ħajra, ta' ġifieri imma ħajra ovvja li kollok. Kellek ħajra. Fis-sens li sexual attraction mhux ovvja li kollok lej nisa imma kif naħseb li l-iktar ħaġa li tbedni mill-pornografija pereżempju hija li naraħ disrispett lejn il-mara in general tajjeb jew plus li jiena li nipprova ngħix il-ħajja kattolika tajjeb u l-ħajja nisranija b'mod tajjeb naf li mhix ħaġa li ħatam li ġid tajjeb. U barra minn hekk jien naf jekk saqsini fuq jien naf ix-xorb u mbagħad u droga. Ma ħanabdu ħaġa ħaġa. Badna numru ta' fili interessanti. Fuq il-pornografija anzi ħanatfaħa fuq l-iskaffa momentarjament. Għax għamil żewġ value judgments. Naħseb tajjeb li nesplorawhom ftit biex ikunu nistgħu ikollna mappa ta' valuri naqra iktar ċara dwarek. Mela għamil żewġ value judgments pjuttost importanti għad kelli trobbija vera tajba u nixtieq inkun aħjar. Ħażasik fuq l-ewwel waħda. Kelli trobbija vera tajba. X'inhi trobbija tajba? Ara jiena nemmen ħafna fil-role modeling in a way. Tajjeb ġifieri inti ħafna drabi jkollok role model illi taspira li ssir bħalu jew bħala. Jiena naħseb illi kont imdawwar b'role models vera tajbin. Ibda mid-dar, minn ommi u missieri, però mbagħad sibt ukoll nies oħrajn bħal pereżempju fil-mużew, tajjeb anke l-iskola to a certain extent iktar mill-iskola naħseb iktar mal-abbatini, il-kappellan u x'naf jien. Imma kien hemm ċertu nies illi jiena kont ngħid jien hekk nixtieq inkun la nikber u ħanagħmel qed jagħmlu huma. Biex inkun hekk. Tajjeb, fil-fatt jekk istaqsini meta kont żgħir x'tinsir. Li tinsir tal-mużew jew qassis jew bħal missieri tajjeb engineer prattikament. Għaliex dawk kienu n-nies li nammira. Issa ommi u missieri u tadda naħseb mhux nirringrazzjahom biss imma ninżal kappell. Il-mod kif rabbewna kien hands-on ħafna, kif taqbad tajt, ġifieri missieri kien ikun id-dar ħafna, ommi kienet tkun id-dar ħafna, so għaddejna ħafna ħin illi aħna nixxorbu letteralment kif jaġixxu minna ma nafu, ovvjament, imma naħseb li llum il-ġurnata xi ħaġa li hija forsi nieqsa sfortunatament mimma tfal u nipprova nagħmel ma' tfal tiegħi hija proprju dan il-ħin illi inti ir-role models ma tibqax inti. Il-parent ma jibqawx il-ġenituri ma jsiru teacher ta' drama, teacher ta' sfin, teacher ta' illi pratikament qed taqbad biċċiet minn hawn minn hemm. Nicki Minaj, eżatt. Issa kollu hemm l-ispettru kollu. Li inti taqbad pratikament isu li joġbok minn kull wieħed imma fil-verità bażi soda ma jkollok imkien. U naħseb dak illi tawni ommi u missieri dik il-bażi soda ħafna anka fej jidħlu per eżempju coping skills, tajbin għal-mod kif nispjega isa when trying to parent, u naħseb fi ovvjament għax illum ġenitur, fimt, imma when trying to parent you have to have quantity time, ma sibx li ħandħlu f'daqsek depth mill-ewwel, imma illum isu il-dinja tbella ħafna quality time. Imma quality time isek nipprova nagħmel il-futbol bil-nurek il-highlights. I mean, il-logħba ma ssirx fil-highlights.
il-logħba ssir fil-ħiniet l-oħrajn. U l-istess naħseb il-ħajja dak li nitgħallmu mingħand ir-role model tagħna ma nitgħallimx mingħand ommi mingħand missieri biss fil-mument li ħajra l-istorja qabel norqod. Tajjeb, imma anka kif kont fuq il-gazin fil-reactions tiegħu għall-problema fuq ix-xogħol, forsi kif ommi tirreaġixxi meta l-lum li kelli nħaraq. Fimt, whatever. Daw l-affarijiet naħseb li huma importanti immens u għaliex huma żgħar we underestimated their value, unfortunately. Kien hemm xi mument fil-trobija tiegħek fejn ħassejt li il-ġenituri qegħdin wisq viċin tiegħek? Assolutament li ta'. Ma kien hemm ebda punt fejn rebellajt isma' ħalluni nrid naqbad it-triq tiegħi. Le, jiena le ħanajtek, ġifieri kien hemm forsi fażijiet fejn ħuti xi ftit minnu jien naf minn kien forsi jidħol naqra aw fis-sakra d-dar, l-oħra spiċċa mill drip id-dar għaliex tkun fis-sens imma L-oħra spiċċa mill drip id-dar, son. Pause rewind. Għax tkun fi stat ta' intossikata bl-alkohol pratikament, fimt. So Min għamel drip id-dar? Jien għamilt da. Inti għamil drip il-loħtok id-dar. Iktar ħajja, fimt. So kien hemm il-ħuti minna. Għadna fux legali. Vera ma konċet nistenna li ħammaru. Fis-sens li ikun hemm fażijiet fejn. Imma jien onestament ma naħsibx li qatt irribellajt, u naħseb għommi misir li s-sess ħaġa ħajajdulek, ġifiri kien hemm fażijiet iktar tard fej forsi kelli daqsxejn turbulenzi minħabba relazzjonijiet li forsi ma ħadmux u hekk ma nistax ngħid li qatt irribellajt kontra ommi u missieri. Forsi l-iktar konflitt li kelli naħseb ma' ommi iktar milli ma' missieri u meta kont relazzjoni basically l-om tibda tara affarijiet li inti mhux tarhom u meta tgħidhomlok għal-ġid tiegħek mhux qegħdin hemm. Qiegħed ma l-om tiddefendi tfajlek, qiegħed ma tfajla tiddefendi l-om u tispiċċa imma ma nistax ngħid li rribellajt, anzi kif spiċċajt ir-relazzjoni tipo mort fuq meta l-lum kellek raġun tipo, fimt. Imma ma naħsibx li qatt kien hemm. Naħseb parti minna. U jekk qed nifhem sew parti kbira mill-twemmin reliġjuż tiegħek ukoll isib l-ewl tiegħu fil-dar tiegħek, fil-familja, fil-kuntest domestiku. Kien hemm xi punt illi għall-influenza reliġjuża ribellajt, ħafna żgħażagħ tismagħhom jgħidu kienu ġallu nisma' r-rożarju u ngħidu talba ta' qabel l-igel u mbagħad meta kbirt biex iċ-ċajta li ħobbu jgħidu ħafna testi I reached the age of reason jgħid Dawkins u f'dak il-punt biex ta' jkun hemm din ir-rebellion, din ir-rewwixta spiritwali. Le, ma kienx hemm perjodu fejn irrebellajt kontra l-reliġjon, però kien hemm momenti fejn britt. Fis-sens fejn ma bqajx nitlob daqshekk ta' spiss, fejn il-Knisja dejjem bqajt immur tu bifer u komunità jew xi forma ta' commitment dejjem kelli, però jiġu momenti fejn jew tibret għax trid inti, fis-sens li tkun qed tfittex forsi affarijiet oħrajn u ma tibqax tara li l-fidi bissija biżejjed. Jew inkella tkun qed tfittex u ma ssibx risposta li tkun qed tfittex prattikament tajjeb. Iġifieri iktar kelli minn dawn il-momenti, però nerġa' mmur lura għal-role models. Ħafna mir-role models tiegħi kienu proprja nies li iħadmu ċerta valuri u li naf li l-bażi ta' ħajjithom hija the imitation of Christ. Fimt? So jiena lija dejjem għat dan huwa jien ħanamel qed jagħmel dan. Fimt? U l-ikbar common denominator bejn dawn in-nies kollha kien proprja dan li itlob li saqsi u fittex u dawwar lilek innifsek b'influenza tajba prattikament. U tajba vuol diri nies li qed jippruvaw jimxu fit-triq li ħejja Kristu. Fis-sens l-ultimate goal hija kif taqbad tgħid the ultimate role model għalija huwa Ġesu Kristu. Tajjeb issa. X'għamlu the ultimate role model? Nispera li taf. Fis-sens m'hemmx mod kif tħobb il-ħaddieħor ikbar
mill-mod kif ħabda Ġesu. Tajjeb. U anka tista' tqis kważi jiġu f'moħħi affarijiet bħal b'mod soċjali, Kristu għaru l-modil. Jinnaf tiġi f'moħħi meta l-Farizej saqsewh x'għandhom jagħmlu jekk iħallsu x'taxxi lill-ċesri jew le, pereżempju. Risposta ta' Kristu kienet waħda l-lum kif ikolli tiegħek, diskutejna ftit fuq għadu. Kolli nerki kujed bil-qeda u dik it-tweġiba għandi ħafna mistoqsijiet għal jekk għandix nagħti t-taxxa lill-ċesri tal-lum il-ġurnata. Issa jiena li dejjem żammejt f'moħħi tajjeb not always with success, nerġa' ngħid ġifieri kien hemm minħabba n-nuqqasijiet tiegħi fejn forsi dibbet ftit jew ħafna. Imma li dejjem napprezza f'dil ħaġa hija li biex insir bħal Kristu li very far off. Tajjeb, rridin qatta ħin miegħu. Fis-sens being a follower of Christ mhix bħal meta qed tiffollow ħadd Facebook, tistokja biss imma mill-bot, pereżempju, tajjeb, imma biex issir bħal Kristu, tajjeb, tkun apprentice tiegħu mhux follower, jiġifieri tqatta l-ħin miegħu fil-preżenza tiegħu, fil-komunità, fil-knisja biex eventually issir bħal master, bħal plumber li biex issir bħalu tqatta' ħimja u tara x'jagħmel. So dak li dejjem provide inżomm f'moħħi, ovvjament, so I always had that knowledge combined with the faith illi naħseb dejjem sammitni ħanajt kukun xi ftit jew isqa'. U fejn inti l-iktar il-bot minn Kristu? Again, ma nix risposta sempliċi, tajjeb, imma. Rabja taqbizlek? Mux daqsek, le, paċenzjus ħafna jien, tajjeb, imma ġili taqbizli u ġili nkun diffiċli mal-mara, per eżempju. Fimt, ġifiri, minix assolutament u ġili nkun diffiċli ma' nis ix-xogħol. Beta tajt nkun diffiċli, xif boldi? Għandi burda ta' ħażina, per eżempju, l-lum, tajjeb, daħal pazjent illi minn flok intiħ 3 kwarti, intiħ nofsija xħad li rasi, per eżempju. Fimt? Jew inqas. Ħana jillek xi ħaġa li tallimt dal-aħħar u riflettejt fuq għaliex millux mort isu nagħmel session fuq fatherhood tipo u jiena naħseb kif bidilni fatherhood ġew f'moħħi ftit affarijiet waħda minnhom hija illi meta jekk nistaqsini l-minħobb l-iktar tajjeb mit-tfal kif li dal-ħajt il-mara. Tajjeb, but that's a love that illi nistenna xi ħaġa minna lura, fis-sens illi naħseb illi bil-mod jekk il-mara nagħmilha teh ma tgħidlix thank you alright għaddit waħda, għamiltilha toast u tkerħitli. B'xi mod jew ieħor dik l-imħabba tibda fimt? L-imħabba li hija differenti hija l-imħabba lejn it-tfal. Speċjalment in their first years, naħseb, meta ma tistenna xejn minnhom lura. Ġieli smajt lilek titkellem fuq kif nofs il-kurutur bil-lejl tipo jibki ma xorta somehow. Dik hija mħabba li hija unconditional nista' ngħid, min tistenna assolutament xejn lura. U li tħallimt u għalli dan huwa l-mod kif Kristu jistenna li nħobb lil kulħadd. Mhux l-tfal tiegħi. Però Kristu ma jistenniex, ġifieri jien mit-tfal pereżempju eventwalment naf li ħanistenna xi affarijiet, naħseb inkun ipokrita jekk ngħid isma' jekk naf dat tifel ta' 17 jaqbad iħawwat u jew naf jaqbad jesplora dimensjonijiet ta' soċjetà li vera jiena nħoss inħallu bro qed inbiddillek il-ħriqi. Qed nitimak il-brodu u nonfoq fuq il-kuċċarun biex nara li ma jmurx jismatlok u mbagħad inti tmur tiġbed linja jew ma qed niġġennu. Preferija xi ħaġa li nara ħafna fuq ix-xogħol kemm il-ġenituri jibqgħu ħafna minnhom għall-pazjenti minkejja ħafna sofferenza għall-ġenituri. Jiġifieri l-imħabba tal-ġenituri għal xi ħaġa ma tikkumpara ma' xejn iktar fil-verità. Tajjeb jiġifieri ħajkun hemm ġenituri li jgħid mhux jaqtaw qalbhom imma forsi wara ħafna jippruvaw ikeċċu tfal mid-dar li għaw min jasalek u ġieli dik tkun is-saving grace tipo ta' dak li jkun. Imma l-imħabba tal-ġenitur onestament fuq ix-xogħol tiegħi vera timpressjonani għax jagħmlu, jerġgħu jagħmlu. U somehow jiġu f'moħħi tnejn minn nies partikolari, speċjalment l-om naħseb, speċjalment l-om.
jibqaw hemm u jibqaw jaqalaw ġo fihom u jibqaw jissapportjaw illi onestament nammirhom ħafna. Senza sejtni jekk Ġesu jistennix lura. Le, fil-sens mill-ftit għarfien kattoliku li għandi, naf li speċa Kristu ġi biex jisu ikompli dan il-patt li kellu fl-Antik Testament u speċa li jkun hemm il-konklużjoni ta' din l-istorja. Però jibqa' xorta li fis-sisien ta' din l-istorja għandek l-10 mandamenti. Jiġifieri naħseb nista' nifhem Alla jippretendi li inti ma toqtolx jew li ma tistuprax u li ma tagħmilx dawn l-affarijiet. To be fair, Ġesu tista' tgħid il-kmandamenti ġabarhom fit-tnejn imbagħad. Jiġifieri ħobb l-Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħitek kollha. U it-tieni ħobb lil-għajrek bħalek innifsek. Jekk tħobb il-lajrek bħalek innifsek, il-mandamenti kollha sorted. Sewa, bilna. Però għaw ma jħobbx l-Alla. Jo għandu l-Alla li huwa il-flus, jew is-sess, jew jinnafu stess, per eżempju. Jew l-dellet tiegħu. U ġieli anke jiena nagħmel Alla, ġifieri mhux qed ngħid illi. Titfalilek. Le, x'nis anke jiena nara is-sess, il-flus bħala Alla tiegħi, ġifieri m'iniex perfett. Mela, allura f'dak il-punt, biex ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla, x'jiġri minna, titmur tqer. Mhux tirrikonċilja. Mhux tqer biss taqra. Jiena naħseb xi ħaġa li hija vera sabiħa illi timxi mixja ta' fidi u speċjalment timxija b'ċerta serjetà u f'komunità you're constantly challenged. Constantly. Jiġifieri jekk inti tajt li sirt taf il-Ġesu u dil ħaġa ma bidlitekx, sirt taf Ġesu ieħor. Fimt? Ġifieri għaliex il-mixja ma' Ġesu, isu ngħidlek kważi tad-daħ, fimt il-mixja ma' Ġesu, għax isu ħaġa stratta tajjeb, titbidlek. Jiġifieri u titbidlek il-ħin kollu. Issa jiena ġieli nħu pass lura, jew tnej, jew pass il-qudiem u wieħed lura. Ġieli nħu tlieta l-qudiem u wieħed lura, ġieli nħu 5 lura. Tajjeb, imma permezz ta' din mixja kostanti nibqa' nipprova ntejjeb lil innifsi fejn qiegħed bħalissa jekk imut issa fejn ħamur m'għandix idea. Mela, ġifieri mela, jekk qed tgħid li speċa fajt il-mistoqsija inti, jekk imut issa ma nafx fejn ħammur, volli li hemmhekk qalet jieħu ġudizzju fuqek, qed jiddeċidi isma' Ġanluka tajjeb għall-Malta jew mhuwiex. U żgur li nemmen li jkun hemm ġudizzju. Sewa, ġifieri mhijiex unconditional. Jekk titfaħħa hekk ngħidlek isu hemm ġudizzju li forsi li jekk jiena ma ngħix kif suppost, ma ngħix ma nħobbx il-Alla. Però nemmen illi il-maħfra ta' Alla is beyond what we can understand. Ġifieri naħseb kultant nippruvaw nifhmu lil Alla b'moħħ uman illi it's inconceivable u għalhekk l-ewwel semmejtlek din l-imħabba ta' tfal għaliex it was something I didn't know. F'sens jiena kont nafx tfisser li tkun iben għall-missieri u li nħobb il-missieri, però qatt ma kont nafx tfisser li tħobb il-ibnek. U hemmhekk isu l-ewwel darba li kelli kind of revelazzjoni żgħira ta' l-imħabba Alla daqs kbira. Ġifieri li ħobbni għax inkun hekk tallimt l-imħabba Alla jiena l-iben Alla. Ju hekk jħobbni kif jiena nista' nsaqsik għalfejn inti daqshekk perswas bil-eżistenza ta' Alla? Li ngħidlek perswas fis-sens li ġieli kolli dubi, fis-sens li mhux li jeżisti Alla ta' għaliex kważi ngħidlek anke xjenza twassalni biex nemmen li jeżisti Alla. Imma ġieli nħares madwari tipo it's a very fleeting doubt, ġifieri li imma tajt għal xejn qed nagħmel l-effort kollu. Id-doubt minn fejn jiġi? Però x'inhu? Id-doubt. Mela id-doubt. X'jeżra d-doubt moħġan u Ġanluka l-iktar li jiġi d-doubt huwa fi żmien ta' nixfa fej forsi ngħaddi minn perjodu jew ta' sofferenza jew fej qiegħed nitlob nistenna tipo risposta, nistenna li jiġri xi ħaġa f'ħajti u ma jiġrix. U ovvjament hemmhekk tibda tgħid imma fil-vojt qed nagħmel fil-vojt qed nitlob fil-vojt. Però ultimately somehow dejjem jerġa' mhux kellimni, ma dejjem b'xi mod jew ieħor nerġa' nsib it-triq. Hija intuittiva l-ħaġa. Intuittiva fl-imma sens. Jiġifieri fis-sens li xi ħaġa li tħoss fil-vixxera tiegħek, tħoss intuittivament.
iktar milli hekk naħseb hija fis-sens jekk tgħidli ġieli Alla kelmek speċifikament u smajt il-kliem Gianluca Moore għamel hekk. Le, tajjeb assolutament le. Tajjeb, però ġieli jiġu f'moħħi momenti partikolari. Tajjeb, naħseb esperjenza niddejja ħafna semmi lila bħala esperjenza, imma ħan semmi lila. Meta għaddejna mill-meningitis tal-kbira, basically, tajjeb tal-Lajla, meta Lajla kella 19 days, kella meningitis, septicemia, għamilna żmien l-isptar, u isu tilab kif taqbattajt. Ħatmut le, fil-sens, daw l-affarijiet, u jek teħx bi problemi, u da, għaltinet l-lum biex dejjem ninsanajtum, she's okay, perfectly fine. Kim moment naħseb fejn partly staqsejt għaliex jien fis-sens nipprova nagħmel kollox kif suppost, rajt ma jirnexxilix tajjeb imma għaliex jien fl-istess ħin għaliex id-batija, ġifieri għaliex tipo dit-tifla u għaliex jiena il-nistenni għal 9 xhur għal 19 il-ġurnata f'daqba tajt. Però somehow naħseb illi kemm forsi mill-relazzjoni twila biex ngħidlek ma' Alla tiegħi u l-maturità lillum forsi rabbejt ma' Alla. Kif ukoll naħseb mis-support tal-komunità. Tajjeb. It sounds funny, but the presence of God was so tangible. Jiġifieri kważi xi ħaġa. Iva. Jiġifieri kważi xi ħaġa sopranaturali biex ngħidlek. Tajjeb, jiġifieri onestament kważi niddejjaq ngħidha għaliex jekk ma tkunx xexta. Hija diffiċli nimmaġina, tajjeb. Bella ħanek, tipprova tiddeskrivilna meta tajt dan is-sens li Alla kien preżenti fil-komunità u isek ħassejtek imħaddan fih. U ma ċerta reactions illi mhumiex forsi normali, ġifieri per eżempju, tajjeb, niftakar lejl minnhom dħalna fil-relatives room insomma biex jispjegawna xi affarijiet, ovvjament konna naf x'inhu jiġri għax jum bħala tabib li anke ħdimt ma' tfal, tajjeb, imma jridu jispjegawna li forsi ħataqleb allar, li forsi sada fil-għodu ma x'ismu, u kien mument ta' stress qawwi. Tajjeb fis-sens li tista' timmaġina għal xejn qed nispjegax diffiċli. L-istress naħseb kull ġenitur jista' Però fl-istess ħin kien hemm naħseb kien hemm 200 ruħ l-isptar. Tajjeb jitolbu fil-kappella. Ġifieri niftakar persuna li ma titlobx is-soltu ġie hemmhekk u għalli qatt f'ħajti mat posta rużarju l mat 20. U onestament, minn flok, dak l-istress li kellna, somehow nbidel f'sensazzjoni ta' paċi illi naf b'ċertezza assoluta illi jiġri jekk it-tifla tmut, jekk it-tifla tgħix tkun normali, jekk it-tifla tgħix ma bi problemi, disabilitajiet, somehow God will turn this for my good. Kont naf b'ċertezza assoluta, ġifieri ħadd ma seta' jgħid dak il-ħin jgħidli it's not true. Għax it was true. Sista ġara hekk. Ġifieri mhuwiex il-fatt li t-tifla għaddiela illi inti tattribwixxi l-eżistenza ta' Alla, imma li f'dak il-mument kien hemm sens spiritwali ta' I know for sure that God will turn things for my good. Issa, inħoss nistramp nispjega l-esperjenza ta' Alla, tajjeb, għaliex naħseb illi number one waħda suġġettiva fis-sens li kulħadd jimxi l-mixja tiegħu. Tajjeb, però barra minn hekk isni qed ngħidlek ipprova spjegali x'tom għandu il-ġilat ta' ċikolata meta jien ilqat ħaġġilat qatt ma ħadd ċikolata. Unless you live it, sakemm ma tgħix l-istess esperjenza li għextien bil-mod tiegħek, mhux l-esperjenza tal-mart, imma iktar l-esperjenza ta' tfittxija ta' qalb ta' anke li tgħix fil-komunità, hija diffiċli ħafna. Ma jfissirx li għax tgħix f'komunità għad tkun tajjeb.
Anzi, kultant naħseb illi titkun iktar on guard. Per eżempju, X'inhu perikli? ħanajlek, again naħseb ħafna fuqha. Kultant Ġesu isir a kind of personalized Jesus. Tajjeb ġifieri. Forsi meta tibda titbiet ftit jew nkella tibda terħi naqra lilek innifsek tajjeb għal nsejħilhom il-pjaċiri tad-dinja, tajjeb li iktar reba forsi, iktar last, iktar whatever, tajjeb. B'xi mod ittaffina għall-kuxjenza u tibda tgħid u lemma Ġesu fil-verità mhux hekk, nista' interpreta ħnaqlek, tajjeb. Ġili inkun qed nilgħab ma' tfal, tajjeb, inkun qegħdin nagħmlu xi play pereżempju. U dal-aħħar kont qed nagħmlu play ta' Mosè, tajjeb. Raw Prince of Egypt u rridu jagħmlu play ta' Mosè dar. U qed nilgħab ma' Lejla u Pawlo insomma u qegħdin fil-parti fejn ħanoħorġu mill-Eġittu. U Pawlo qalli no, I become Pharaoh. Pawlo kien Mosè, qalli no, I become Pharaoh. Għatlu no, għatlu ma l-istorja mux hekk. Għalli Iva, ma this is Moses too. Dara jera Frozen tux nafjen. U l-istess Lajla. U kultan nibza li ek namlu. Ġesu, nieħdu biss dak illi kind of forsi jottalina f'dak il-moment u l-affarijiet l-oħrajn u jżid Jesus 2, Jesus 3, Jesus 4. U naħseb għalhekk hija importanti illi tkun immexxi sew minn gwida minn direttur spirituali f'komunità li għax kultant ngħidu l-Knisja mhux hekk importanti l-aqwa li temmen f'Ġesu. Imma importanti illi tkun immexxi minn nies illi għandhom l-istess tir tiegħek. Però nasib din hija waħda mill-iktar affarijiet illi tbaqti biha il-Knisja jew ir-reliġjon din li l-Iskrittura lejla kif qed ninterpretaw aħna l-Protestanti suppost jew din id-denominazzjoni tal-Evangelisti pereżempju hekk suppost u bad pereżempju din naf tkun qed tiddibatti ma' xi ħadd lu hija ma meta għamel dal-ġenoċidju tal-Amalekajts Sol għax Alla jqallu. X'it jgħid biha dik? Le mhux qed tifhem għax dik trid tinterpreta kien hemm min qalli li dik hija metafora, kien hemm min qalli li dik hija fl-Ewwel Testament Alla kien mod u mbagħad żviluppa mod ieħor, biex din l-interpretazzjoni tal-Iskrittura tiġi mhux biss minn nies li forsi huma ngħidu iktar novizzi fil-qasam tagħkom, imma anka minn saċerdoti, nies li jitalmu teoloġija u dawn l-affarijiet kollha. Biex kif wieħed għandu jiddetermina illi Kattoliku għandu il-blueprint u Protestant bejn m'għandux. Mela, ħanibda mill-fatt li mhux teologu. Tajjeb ġifieri għalkemm nipprova. Però dak il-kalkolu inti tagħmlu. Il-kalkolu ta' li tiddeċidi isma' dan huwa persuna li jiena ħanisma' dak li qed jgħid. Iva, mela. Però meta naqra l-Bibja hemm tliet fażijiet meta taqra l-Bibja, tajjeb hemm l-ewwel nett hemm ir-rivelazzjoni li huwa ta' pratikament dak li hemm miktub, tajjeb. It-tieni hemm l-interpretazzjoni, jiġri dak li hemm kif ħan interpretaħ ġivi dinja metafora, dinja ġrajja f'liema kontest, bla bla bla. Però naħseb l-iktar biċċa importanti li kultant aħna neħlu, speċjalment minnu forsi iktar fundamentalist, jeħel somewhere in between interpretation and revelation. L-iktar biċċa importanti naħseb hija l-applikazzjoni mbagħad, it-tielet fażi li hija dan li x'qed jgħidli. X'inhi l-verità li toħroġ li hija importanti f'ħajti. U naħseb li dik tajjeb ukoll trid tkun differenti skont li ma fażi tal-ħajja qiegħed fiha. Jiġifieri inti jekk taqra l-Katekizmu tal-Knisja Kattolika, tajjeb it puts you to shame. Jiġifieri onestament kultant naqra paragrafu ħanina dinja. It puts you to shame. Għax ngħid qed nagħmel ħafna żbalji men. Fimt jiġifieri ma nafx eżin jekk nikxef id-dumbijiet tipu hawnhekk imma hemm ħafna affarijiet li tajt illa this looks so extreme. Fimt, ġifir dinja. Xaġa li sorprendi. Per eżempju, xaħġa li konna diskutu ma' sħabi dal-axħar, tipo in religious circle hija il-kontraċettiv, per eżempju.
Tajjeb, ġifiri dik li tipo il-katekizmu tipo jgħajlek li ma stax u nafuha ta' ġifiri mhux ħaġa ġdida għalina, illi ma stax tissepara tipo l-att sessuali tipo milli tkun open għal ħajja, tipo, fimt, sakemm m'hemmx ċirkustanzi gravi, tipo, imma esajd tipo iktar il-bot minn hekk, tipo li qed ngħid huwa li kieku kellek taqbad il-katekizmu tipprova tapplikah f'ħajtek u impossibbli at one stage, u impossibbli tajjeb. U allura il-Knisja timxi miegħek ukoll u għalhekk nenfasizza fuq l-importanti li jkun hemm xi ħadd jgwidak b'mod pastorali. Jiġifieri jekk inti tibda minn post fej inti kuljum tisraq bank, inti kuljum issawat il-mara, inti kuljum diffiċli l-għada tkun qaddis, imma tibda timbidel ftit u dak huwa dak li għatlek iktar kmieni. Jien naħseb dawk in-nies radikali għandhom tendenza iktar isiru qaddisin. Jista' jkun, imma jiena mhux kapaċi nagħmel hekk, ġifieri għandna nimxi pass. U to be fair, insib ħafna konsolazzjoni wkoll fil-Vanġeli, jiġifieri fis-sens Ġesu ma mexx ma' kulħadd l-istess. Jien naf il-Zakkew qallu rot lura 4 darbiet dak li sraqt. Lil-Lani qallu kollox men, itlaq kollox. F'sens ukoll it sounds unfair, però le Ġesu l-ħajja spiritwali anyway. Issibek fil-moment li jgħat fih, u mbagħad minn hemm il-qudiem, hopefully, jekk toħodha bis-serjetà, ħadd inbidel għall-persuna isbaħ u għall-persuna ħafna iktar to your maximum potential. Ġili għaddilek minn moħħok li forsi li tillimita l-esperjenzi tiegħek? F'liema sens. Li tillimita l-esperjenzi tiegħek biex inti biex tidħol f'dan il-mudell Kristjan li ħejja għalik. Il-katekizmu, Kristu, eccetera. Inti ovvjament tittrażan, titċaħħad. F'dinja li tajlek iċċaħda hija kważi dak huwa sakrileġġ. I beg to differ fis-sens li id-dinja illum il-ġurnata kulħadd jippritika kemm hu tajjeb il-fasting, pereżempju. Tajjeb, jiġifieri dawk il-prinċipji l ħafna il-Knisja ila tħambaq bihom, teknikament illum is-soċjetà kważi tirrikonoxxihom. Tajjeb, issa jekk tajli tillimita ruħek u żgur limita. Però ħafna affarijiet li s-soċjetà llum tgħidlek għamel interament tgħidlek. Għall-mistoqsija tiegħek jekk inħossniex nillimita ruħi u żgur nillimita ruħi, tajjeb jiġifieri. Jien naf b'deċiżjoni konxja li pereżempju ma naħdimx iktar biex ma nagħlax iktar flus u nkun inqas komdu pereżempju u nara li l-nies viċin tiegħi naf għandhom karozzi isbaħ, djar isbaħ. Jiġifieri inħoss mhux qed nagħmel hekk biex noġob il-Kristu biss, tajjeb imma jiena naf li r-reba f'ħajti ħsara tagħmel li mhux ġid. Tajjeb jiġifieri li jiena nkun il-ħin kollu kostantament naħseb fuq x'ħan igwadanja, x'ħan akkwista. Il-moment li għaddejt minnhom daw kont vera l-għar li qatt kont naħseb. Jiġifieri jiena mill-esperjenza tiegħi, mhux qed ngħid kulħadd jagħmel hekk, tajjeb, hija illi meta ċaħħat minn ċertu affarijiet kont l-aħjar verżjoni tiegħi nnifsi, meta mill-banda l-oħra l-għaxkajt, onestament, kont l-iktar verżjoni tiegħi nnifsi li ma toġobnix. Ma toġbokx għalfej ma toġbokx. Għax kont liktar mimli ansjeta, kont liktar li relazzjonijiet ta' madwari, forsi l-imħabba naqset, tajjeb, u għal diversi raġunijiet oħrajn, imma naħseb li fl-iktar momenti fej kont viċin Kristu naħseb u għall-iktar li ngħid għagilla, that's the Gianluca that I want to return to, tajjeb. Jiġi f'moħħi eżempju mhux tiegħi, għandu eżempju ta' xi ħadd ieħor. Tajjeb għaliex again nitkellem fuq imma hawn dal-persuna tajjeb jiġi komunità magħna hekk. Illi dan jgħid l-istorja tiegħu openly għalhekk ħanajda tipo. Jiena qatt ma smajta l-istorja tiegħu minn għandu. Imma smajta minn oħrajn li semmini. Il-dak kien DJ u kien ifittex il-gost f'ħafna affarijiet differenti, sta timmaġina DJ tajjeb, parties, nightlife, gost. Da fettillu darba fetaħ television u ra Xarabank, kien hemm jien fuq Xarabank u da għal dan għandu xi ħaġa li m'għandix. Tajjeb, jaft lifta jien għallum il-ġurnat ma nafx, tajjeb, għandu xi ħaġa li m'għandix. U għalli rrit niprofa dak li qed jipprovaw. Tajjeb, u assuma illi li kelli huwa Ġesu.
biex ngħidlek ġifieri li kelli huwa relazzjoni spiritwali, ta' jew inkella aspett spiritwali f'ħajti importanti. U qabad u ġi Youth Fellowship. Beda minn 7 li huwa kors li nagħmlu tipo literalment back to basics, tipo għal xiex nemnu, id-dinja tipo kif ħalaqal bla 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 bla. Back to basics literalment. Minn hemmhekk għamel kors ieħor, daqed nitkellmu xi 12 sen ilu. Illum il-ġurnata naħseb hekk imut illum bejgħatu jagħmlu. Fis-sens illi Alla ħares qatt. Imma inħares lejh u ngħid mhux nejra liħta, imma ngħid illa what a change, tipo min jaf x'gost li tar li kien nifsek li l-ħadd potenzjal li qabel jiena qatt ma kelli dak il-revelation moment f'ħajti. Per eżempju meta naħseb fuq nies bħal Miguel. Meta naħseb fuq nies bħal Malcolm X jew Nelson Mandela. Daw kollha kellhom tendenzi meta kienu żgħar li jkunu ħafna iktar avventurużi, iktar rescjużi, jkunu naqra nies vera estremi. San Pawl. U mbagħad qisu jilħqu dan il-punt f'ħajjithom fejn jindunaw li laħqu l-apiċi ta' dak kollu li setgħu jilħqu bil-xellerar, bil-vjolenza, bid-drogi, bl-esperjenzi kollha karnali. U għadu mhux biżejjed. Jibdew jindunaw li ma sabu xejn. Dik jiena naħseb hemmhekk f'dak il-punt jaqbdek panik. Naħseb hemmhekk jaqbdek panik. X'għad tilħaq iktar? Issa jista' jew jiġrek bħal Elvis Presley li Elvis Presley spiċċa dak il-punt ta' kriżi u panik jew bħal maġġorum ta' Nirvana, jgħidu mela il-ħajja assolutament ma tfisser xejn, kollox huwa vaku inutli u futili. U jitfa' sedder ġo rasu, ġoħal u bħal mamel Kurt Cobain, jew toqtol lilek innifsek tiekol, jew inkella tibda tfittex l-oppost. Tibda minn flok tfittex il-ferħ barra, tibda tfittxu ġewwa interjurment, spiritualment, eċetera, eċetera. U ġeneralment minħabba li ikun jafu xemm fuq in-naħa l-oħra, naħseb isiru ħafna iktar radikali u jħossu ħafna iktar emerġenti u urġenti illi jfittxu in-naħa l-oħra tal-pol x'inhu. Allura naħseb ikun hemm isu dal-element ta' isu radikali, jkun hemm dan il-fervur biex naslu għalih. Jiena nejref ftit għal fis-sens il-qara. Thank you. Fis-sens li jiena għaw minn tipo jisemmi conversion, tipo il-moment li fej fih, duna l-ħajtu t-timbidel. Jina ma kellix dak il-moment fħajti. Jina lek qed nħu nismak titkellem, għax jiena provajt. Sewa ġviri jiena kelli l-ħajja xellerata, ma nafx hekk hux daqsa San Pawl inqas jew iktar ma nafx. Imma ġejt dak il-punt fejn iddeċidejt illi ħanamel iċ-ċellibat, ħaneqqaf nikol il-laħam, ħansum, ħanimmedita, ħanitlob, ħanikteb litri l-Alla, nagħmel dawn l-affarijiet kollha. U ma nistax ngħid li ġifieri li ħajt ma tibitx 100% u ma 180 degrees. Però isu minn dik l-epoka kollha ħadd ħafna għodot u ħadd ħafna wkoll sens li jiena parti minn xi ħaġa infinita li hija ħafna ikbar minni u li tini ċertu valur illi nifhem li jiena parti minn dik il-ħaġa eterna. Però minkejja l-ħafna talb tiegħi ħafna qari tal-Bibja li għamilt, ma nistax ngħid li Ġesu Kristu qatt irrevela ruħu lejja. Waħdek għamilta il-mixja f'sens jew kont parti minn grupp, parti minn komunità, parti minn knisja. Mela, varjata. Sewa, bħal bqija ta' I'm not trying to diagnose you and tipo laqas xej ġifieri. Imma I'm trying to diagnose you, so it's jena nħoss li hija mistoqsija ġustifikata. Mela, kien momenti fej kont immur per eżempju dal-frate Jakoba. Just might be, to be honest. Mela, daw kienu assessin li naħata Marsa Skala, kienu jagħmlu l-permaculture, u jiena konna għad grupp żgħażagħ uħut minnhom ex-delinkwenti u delinkwenti li tippruvaw jirranġaw bħali u toħrajn kienu mid-dinja tal-hip hop u konna morru lejn u hemmhekk għax kellhom l-eliqi u kienu jagħmlu l-permaculture u kienu jieħdu ħsieb il-tfal li ma kellhom ġenituri. U konna għattaw il-ħin hemmhekk u mbagħad kien hemm ċertu Father Ray li kien assis fejn kont skola qabel Stella Maris u da kont nitkellem miegħu, kien open ħafna, kien hemm assis jismu Marja Father Mark. U da Father Mark kien qisu
taħlita bej saċerdot kattoliku u bniedem monastiku buddist. Da, kellu kalma fuq, konħu għos, ġast poġġi ħdejh u nħoss il-kalma tiegħu u nistaqsih. Kien hemm iseb attentat għal formazzjoni. So probably huma qas kienu jindunaw jiena x'qed nagħmel sewa x'in nistaqsihom. U mbagħad kien hemm żmien fej anka provajt daw l-evangelisti, naħseb jgħidulu. Evangelical Christians, eżatt. Isu kon niltaqgħu isu sala żgħira l-istess kont niltaqa' ma' ħafna nies li kont narhom fit-triq qabel u kont imur hemmhekk nitolbu mbagħad imma kienu jiġru affarijiet bħal darba kien hemm waħda speaking in tongues. U għettaw Madonna fejjet. Mbagħad ġara li fuq Mother's Day, dak nhar ta' Mother's Day, mort tal-qoddisa jena bħas-soltu, mbagħad x'ien għattilhom isma' sa llum ma stax noqgħod għax ovvjament Mother's Day. L-affari daret kaltix ħafna. Le, aħna tal-familja tiegħek. U għax jiena kont suscettibbli u kont vulnerabbli dak iż-żmien, li ngħid Madonna ġifieri jien għandi l-koordinati kollha ħsiena naħseb dan għandu raġun. U għattajt il-ġurnata magħhom hemmhekk. U bat mort l dar, ommi għalt li fejz kont, indunajt li għamilt kalkolu ħazin, u minn dakinhar insomma il-dawkum brajtom ma kellimtom xiżjed. Pero xorta bqajt naqra l-Bibja, bqajt interessat fil-Bibja, għadni sal-lum naqra ftit mill-Bibja biex jinnaf. Naħseb li għanda ħafna xtaqalmek, ħafna mill-passagġi għandu ħafna xjalmuk. Pero din Rivelazzjoni, thank you, Gianluca, very kind. Le, għatma. Jiena ma, again, minix f'pożizzjoni li ngħidlek tipo x'għamilt ħażin. Jew x'għamilt ħażin tajjeb, però with conviction, tajjeb konvinzjoni kbira nemmen li jekk tfittex ħassib. Seek and you shall find. Issa jekk tfittex mux fil-postijiet għad-dati għalik, mux ngħidlek li għamiltek, tajjeb, jista' jkun li ma ssibx dak li trid u dak li jibdlek, inti milli għat li ħadd ħafna informazzjoni. Però dik l-informazzjoni ma trasformatekx. Jew nkella trasformatek f'ċerta mod, imma mhux bil-mod tkun qed tistenna. Tajjeb, ġifieri, jew nkella mhux bil-mod li qalulek li ħadd trasformament ħassejt qalu li forsi ħadd ħoss xi ħaġa partikolari u dik qatt ma ħassejta. Kont nara pereżempju n-nies ikantaw u jgħaddejn bil-worship. Jien kont ngħid, speċna ollu jdejk, jiena qiegħed hemmhekk isni ħuta barra mill-jdejk inħoss nistramp. Taf kif m'iniex qed inħossha jien il-ħaġa u mbagħad fem. Nasab jienu kol għazilt naqa kult spiex, ta' waħda minnhom kienet. L-ewwel darba li mort ukoll il-komunità tagħna wkoll kienet naqa xokk għalija fis-sens li jiena ġej minn kind of spiritualità daqsxejn iktar kalma, xejn iktar kwieta, anke songs kollha teże style tipo fimt. Mentri f'daqqa waħda il-komunità tagħna iktar storbjuża, iktar tipo kif qed tajt inti worship tajjeb u nies ikantaw flimkien. So għall-bidu kien xokk tajjeb. Pero l-ġurnata nħares l-una għall-ħares ma kienx komunità f'ħajti. Again, mhux għax tkun f'komunità għax hemm ħafna tendenza li tistrieħ u tajtu hija qed nagħti tajt il-komunità, tipo forsi nagħti karità permezz tal-komunità, qed ninvesti l-ħin fil-worship tal-komunità jiena bħala kantant allura tipo job dan ma' Kristu tajjeb toħroġ barra u tirrilassa men. U tibda titbieħed. Hija għall-komunità għall-isem. Basically biss. So ċorta waħda tqgħod attent ħafna. Apparti dik hemm xi preokkupazzjonijiet oħra dwar il-komunità. Ġifieri jien pereżempju kont inħoss li din il-komunità kienet pjuttost kult. Ħanajtek. Kif tidentifika li ħanitkellem minn komunità tagħna. Le, tajjeb ġifieri straight and plain le. Anka għal fatt li aħna l-komunità hija komunità ta' outreach primarjament, tajjeb ġifieri il-sezzjoni ta' Youth Fellowship mod partikolari hija ta' outreach, ġifieri kif taqbad tajt nenfasitaw ħafna fuq marketing, kemm jista' jkun biex trying to make it look good, tajjeb, it is good, tajjeb just trying to make it look good. Imma It doesn't explain why it's not a cult, pero li t-challenge jak huwa biex tkun Kristjan tajjeb barra l-komunità, mhux fil-komunità biss.
fimt, ġifiri kważi kult kif għattinti su l-familja tijak hija hawnhekk biss, ġifiri li ħatamel ċertu ritwal, ħatamel ċerta hekk, tajjeb. Ħan nirrifrejmi, sens il-komunità tagħna it does ask certain things, ġifiri li inti titlob il-komunità tiegħek li forsi jiena nsibhom daqsxejn. Xej, fis-sens l-attendenza pratikament, l-attendenza u li forsi xinis jaraw żejda li ta' donazzjoni l-komunità. Imma jekk ma tagħmlux hekk biex taħdem il-komunità, biex tagħmel marketing, pereżempju. Isma' tfakkarni inti Patreon, no? Patreon, Għart nista' nkomplu. U mhux iż-żgħira, mhux. Kunu bħal Gianluca, isma, mela, dak li kont tara xarabank u rajt li Gianluca kellu xi ħaġa li intu ma kellekx. Dik il-ħaġa fil-verità kienet li huwa Patreon. Le ma konx dak il-ħajja. Mela din naqtaw. U mhux Patreon miżżar, u mhux Patreon miżżar, Patreon. Suppost ġiri kebżar jallu, ma ġiex. Ma inti qasejjed fiċ-ċett. Le mhux qiegħed fiċ-ċett. Issa ndaħluk mela wkoll. Ejja nieħdu kafe. Fuq għadi, tiħu kafe? Anke som il-mandi, thank you. Kafe, bis. Mela, kif tiddu konċilja? Xkonna etnajt, iġviri memx. Tiding. Iġviri naf li kif tidħol tittamel salib fuq idejk, jew daf, memx daw il-riti, assolutament. Anzi, nista najt il-komunità is also my social club. Fimt, iġviri huwa u koll il-post fej il-ħbib tijaj kolla jmorru, ġifiri jekk mux għal-Kristu għal-ħbib u koll, fimt, ġifiri, u dak li għanna sabiħ il-komunità, mlux kienna xaħġa ma nafx kienet tal-gazin, kon maġġurin u tkellemna fuq il-knisja u rinni xi klip, u ek kont irrispondi li għalija l-funzjoni tal-knisja barra illi hija u l-komunità ovvjament, għax hija parti mill-Knisja, barra li tallimni fuq Kristu tajjeb u tejni nitlob imma hija wkoll li tipprovdi post ta' fellowship u ta' komunjoni. Għalfej titlef il-popolarità tagħha l-Knisja. Mela. Waqt li l-Knisja qed titlef il-popolarità tagħha, il-parroċċa qed titlef il-popolarità tagħha, komunitajiet bħal tagħna, bħal forsi l-MSSP, naħseb xi motivi oħra anke komunitajiet oħrajn bħal Nekut Komenat. Ikolli ngħid qed iżidu, jiġifieri aħna nagħmlu kors da 7 li semmejtlek tal-kmieni għall-università, tajjeb għall-student tal-università. Kull sena jattenduh qed ngħidu il-fuq minn 100 student, ġifieri 120-130 student. U dak huwa titjib fin-numri ġifieri. Ġiri hemm dejjem iktar nies li qed ikunu parteċipi jew stabbli. Huwa stabbli naħseb huwa numru stabbli. Intom m'intomx qed tesperjenza u tnaqis. Imma liema għajdli inti liema ma naħsibx li anzi l-komunità għandna problema llum għax kibret wis problema insomma hija sabiħ. Imma premises huma limitati ovvjament, ġifieri anyway toħloq logistical problems by the way jiena m'iniex fil-tmexxija tal-komunità u hekk ġifieri imma rridx nitkellem fi sem il-komunità. Għalfejn tajtili din id-disclaimer. Le għax ma rridx nistema li qisni nieħsib il-premises jew nieħsib xi parti mill-komunità. Però għandek interess li l-komunità tikber. I'm an active member fis-sens illi I mean mostly tipon servi permezz ta' worship tajjeb xed titħaq. Le, tifhem speċa kif qed tiffrejmja. Li rrid huwa mhix il-komunità tiegħi. Imma jiena nsibt ħafna valur fiha. Il-mistoqsija oriġinali kienet isma' il-Knisja ovvjament qed tnaqqas mill-popolarità tagħha. Issa għajdli inti li jew vera diffiċli semmili postijiet oħrajn illi minn jeddhom studenti jiġuk 120 ruħ. Għax kbir. Il-problema hija illi dak l-għaċ qed naqtaw bil-ħall kultant. Ġifieri tmur il-Knisja, ssib mhux il-knejjes kollha, imma tmur il-Knisja ssib xi forsi xi ħadd li m'għandux aptit jippriedka llum, tajjeb thank you. Jew nkella il-Knisja tkun waħdek, jew nkella erba' minn nies oħra biss, u m'hemmx dak l-aspett ta' komunjoni, ta' komunità, ta' fellowship, fimt. Mentri f'daw il-komunitajiet fejn huma magħmulin b'mod fejn qed tgħix il-fidi fi grupp, jew nkella il-fidi kif suppost hija mejxa, tajjeb. Il-fidi sir ħafna sbaħ u l-Knisja sir ħafna sbaħ, jiġifieri jiena naħseb illi minn dawn il-modelli ta' komunitajiet hemm ħafna x'il-Knisja titgħallem tan nies qed ifittxu. Ġifieri nies mhux qed ifittxu biss li jmorru jisimgħu, imma li jmorru jaqsmu l-ħobs biex ngħidlek tajjeb. U to be fair, jiġifieri
Hemm ħafna Jista' jkun li parroċċi. dik hija li tħossu n-nuqqas tagħha. Probabbli mhux jista' jkun ġifieri Li m'hawnx sens ta' komunità. mhux hekk ġifieri naħseb parti kbir jiena naf assessini vera jippritkaw sabiħ imma jekk il-Knisja m'hemmx ħafna nies. Xorta ma tħossok sodisfatt wara l-qudies għax f'sens jiena ġejt hawnhekk waħdi. La għandi ħadd ma min niddiskuti x'qal il-qassis. F'sens dak is-sabiħ li inti wara ħullum għaliex sabiħ. Għax hawn in-nies hawnhekk għaliex qed nieħdu drink flimkien forsi tajjeb il-komunità u l-komunjoni li inti taqsam li għandek mal-oħrajn hija l-isbaħ ħaġa. Issa to be fair jiena dal-aħħar qed issa forsi fejn morru aħna imma jien naf nieħu mill-parroċċja ta' Żurri, nieħu mill-parroċċja ta' Siġġiew ta' Witilajn u ma ftit milli naf fil-li fejn il-ħajja fil-Knisja dal-aħħar reġgħet ħadet ir-ruħ isa. U mostly permezz ta' żgħażagħ illi huma l-futur tal-Knisja, tajjeb, jiġifieri. Għalfejn taħseb? Xiġifieri. Fis-sens, mela. Ħabba l-aspett. Jiena l-esperjenza wkoll ma' ħbib tiegħi. Ħbib tiegħi li qatt ma kienu jisabu li affarijiet ta' Kattoliċiżmu, affarijiet ta' Knisja, anzi kienu jgħidu ġiri speċa konna naqbdu daw id-dibattiti u kulħadd irid jagħmilha ta' Christopher Hitchens. U reċentament le l-ħadd ma nistax Mur qudies. ma nċekka fil-bidu Siex mur qudies. Estra. U mhux wieħed jew tnej li qed jgħidu li din ħaġa. Issa, ovvjament meta naħseb dwarha hemm iżuna numru ta' raġunijiet li tista' forsi niponta lejhom. L-ħaġa li naħsebaw il-bniedem minnu għandu bżonn dan is-sens ta' komunità. U jekk inti issib komunità illi magħha tista' taqsam set ta' valuri. Ħaġa much deeper than that. Wana mill-valuri, ġifieri inti mhux sempliċement għax da komunità bil kunu 20 ruħ u ħadd ma jaqbel fuq assolutament xejn. Jien għandi twemmin Marxista u inti għandek twemmin Buddist u qegħdin f'kamra ma jiġri assolutament xejn li ħajġalni nħossni mħaddan fil-komunità. Però jekk aħna jkollna set of shared values u shared aims, mela naħseb hemmhekk tista' tibda inti toqrob lejn dan is-sens komunali li qed tipponta lejh inti. Mbagħad naħseb ukoll isu inti dejjem hemm din it-tfittxija, inti bħala bniedem illi taf illi ħatmut, illi hemm finitudni fuq minn inti f'din l-art, biex dejjem hemm din il-mistoqsija ma tajt hemm xi ħaġa wara hekk u naħseb din il-mistoqsija tibqa' tħabbat fuq moħħok. U naħseb il-Knisja huwa post fejn inti tista' tmur tfittex tweġiba. Issa ovvjament nixtieq jiena iżid addenda ma da, għalija mhux neċessarjament vera illi għax inti tista' tmur il-Knisja tħabbat biex tara jekk hux vera u lew x'ħatejx għal dejjem li ġifieri mela allura il-konklużjoni mela l-Knisja tini dik it-tweġiba sewwa. Imma naħseb li l-bniedem huwa b'xi mod maġun biex jweġiba dik la darba jaf li huwa ħajmut. U t-tieni illi aħna nifmu li ngħixu f'kuntest li huwa ferm ikbar minna. U dik isa forsi ġalna nfittxu din il-ħlejqa li hija Alla. L-ewwel għamilt dan l-istatement għad li kważi anke xjenza. X'inhu? Għad li kważi anke xjenza tixet li Alla jeżisti. Naħseb kif taqbad tajt. Ix-xjenza somehow iktar ma tidħol fil-fond tagħha it seems to reveal a purpose in a way. Ġifiri, ma rridx nistema again. Imma li kieku kollox kombinazzjoni, in a way kollox accident, kif taqbad tajt. U kollox bla skop, ix-xjenza bil-kemm tagħmel sens tidħol fiha. Fis-sens li jiena kważi infittex ix-xjenza biex nifhem iktar ħantfaħek il-kobor ta' Alla, anyway, tajjeb. U iktar ma niskopri, ġifiri meta nistudja l-medicina, per eżempju, tajjeb waħda mill-areas li nħobb ħafna, ovvjament. There's such perfection. Fis-sens, u tindunna kemm hemm perfection when things go wrong. Ġifiri, tant hemm affarijiet li jistgħu morru ħażin. Imma tant kollox imur tajjeb, ġifiri nafħu, per eżempju, l-iżvilupp ta' tarbija fil-ġuf, tajjeb. Huwa proċess tant inkredibbli u tant li jaħdem b'mod
li l-ebda AI mi kapaċi tagħmel, per eżempju, tajjeb, illi probabbilment insiru kapaċi tajjeb, għax tal-waħx, illi kważi iktar tikkonvinċini. Li jammalla u kemmu kbirella. Huwa kemm elaborat, kemm l-ekwilibrju huwa delikat u kemm hija kif jista' jkun koincidenza meta kollox qisu jaħdem b'daqstant armonija. Ix-xjenza fuq livell granulari. Iktar tikkonvinċini li there's something much deeper to what I can understand with science only, basically. U onestament, ġifieri iktar ma nistudja u iktar ma niskopri, iktar nimmervilja ruħin personalment, mux għadnajt li kullħat għandu jgħamelek, imma jina iġġala taġġibni ħafna. Louis Pasteur kien qal, learn a bit of science, become an atheist, learn a lot of scientist, and you'll begin to believe in God. Mux ekku, ek naħseb, mux għadnajt li xie xjentist bravissimu, imma iktar ma niskopri xjenza u iktar ma niskopri izbuħija ta' kull ma' madwarna, jitrani konvinċu ruħi li Alla huwa kbir, basically. Li ma kont sanit ħaġa, fuq kemm importanti dal-aspett tal-Knisja, jiena bit-twemmin li għandi u kemm ilni fil-Knisja, tajjeb, darba mort qudies għawdex bit-tfal, mhux qed ngħid għawdex kullimkien, imma mort post partikolari, tajjeb, kelli xi ħadd mit-tfal qed jagħmel aktar storbju għax it-tfal tiegħi mhux kwieti ħafna fil-qudies, tajjeb. Imma dal-qasis miskin forsi kien ta' ħażina ta' ġifieri. Imma beda jħares lejna u ma waqafx sakemm ħriġna, basically. U hemmhekk torox mill-Knisja jkollok kaptit tajt. Mhux ħanidħol darb'oħra. Għax inwejt tħossok forsi umiljat. Jiena naħseb li n-nies in general, anke l-assissin u l-clergy in general, naħseb li improvjaw ħafna dal-aħħar. Ħafna. Kif improvjaw? Per eżempju, tajjeb nieħum il-kappellan tal-parroċċa ta' Zuriq Fader Daniel. Jagħmel qudies għat-tfal. U hemmhekk imorru bit-tfal ikun hemm storbju li li mhux sabiħ li jkun hemm daqshekk storbju, tajjeb. Imma almenu tfal iqumu fil-għodu l-ħadd jgħidu children's mass. Marru qudies oħra immorru children's mass. U jekk mhux ma nkunux se mmorru, tajjeb ma qudies oħra jagħmlu penny kbir, tajjeb. Li daw permezz ta' xogħol li jagħmelu u tal-paċenzja infinita li huwa il-qudiex anke jiena nkun se nollihom u jagħmilhom lotterija wara tipo, fimt, there's a certain kważi isu contingency management nagħmlu f'addiction tajjeb li intik xi ħaġa ħaniġbdek. U mbagħad bil-mod ħantik iva l-valuri li nixtieq intik permezz tal-qudies. U tajjeb ngħidu li it-tfal speċjalment żgħar by age 9 tajjeb ikunu formaw diġà il-moral framework tagħhom, tajjeb, so daw il-quddisijiet, daw forsi il-gruppi li jgħinu biex it-tfal diġà jkollhom tip ta' moralità ta' x'inhu tajjeb x'inhu ħażin, mhux neċessarjament x'għamel Kristu f'ħajtu, ma mqarta x'inhu tajjeb x'inhu ħażin. By age 9 il-framework kważi lest. Tajjeb, so importanti ħafna li t-tfal tagħna introduċuhom f'dawn it-tip ta' circles. Again, jiena għalija il-Knisja waħda minnhom, tajjeb, imma forsi mhux għal kulħadd. Però jekk tfittex ħassib Knisja li tottalik, żgur ismu, żgur. Qed tipprova tbieħli. U barra minn qara min forsi interessat forsi iktar MCG tal-11 ukoll tkun tajba ħafna. Ma so Sa' tallaw il-pop-up se kull 10 minuti hemm ta' siġġu fil-11 kull nhar taħat. Mela, ħansa sisa naqra fuq il-professjoni tiegħek. Għażilt tkun tabib, għalfej għażilt tkun tabib, għax misirek inġinier, memħat fil-familja tiegħek li huwa fil-mediċina jidirli. Tsija hemm u tsiju ta' rispetti li huma tobba, tajjeb imma ħanajtek, ma sirċ tabib ħabba fihom, imma jiena kif għatlek meta kont żgħir, ma tantx kont naf xi tinsir, ġifieri filli tal-mużew, mbagħad assis, ma mbagħad isu bdejt ngħid li rid familja f'ħajti so allura isu bdilt għall-professjoni u isu id-dilemma kienet bej engineer jew tabib. U naħseb il-fatt li llum tabib l-iktar li nafu l-missieri naħseb għaliex għalkemm huwa engineer niftakar on the way as sixth form tajjeb għal meta konna se napplikaw San Luigi. Isu kontatlu vera ma nafx ħanażel, ġifieri sejjer biex napplikaw m'għandix idea x'ħanażel. U kien qalli
jiena kont iktar inclined biology qawwi physics u maths. U kien qalli għażel biology u chemistry u physics u maths nagħmluhom waħedna first year. Missieri għandu history studja magħna tipo aħna qatt morna privat dejjem ma' missieri jistudja s-suġġett jekk hux history, religion, English literature, whatever u jagħmlu magħna. Seba'. Madonna. U niftakar kien għalli għak għattorrajt bully, tipo, għadni misli, tipo, għek kolli l-4 levels. U għek għamilt, basically. First year kon nistudja l-Maths u l-Physics, u second year biology u chemistry. Pero xaħġa li għalli u koll kienet il-papa, isu jek tittamel high-tech, isu tejn n-nis b'mod dirett, ħajar tabib milli engineering, għalix engineering forsi iktar mal-magni, ma' computers, tajjeb, ikollu kontat ma' nisi ma' mux daqsek. Tabib ħat influenzom ħafna iktar. Sa' nerġunajlek, jina, essaċ għatma kelli esperienza tabib f'ħajti, fil-sens li ġili konna morru anti-cijutinax injections u hekk ma' otherwise ma' xkun. Imma għazilt li najt għorri ħasma minnu u nsir tabib. Interessanti kif il-prerogattiva jew il-parametri li misirek kienet jitkellem dwarhom ma kinux għax ħatamel iktar flus. Le. Imma ovvjament il-ħajja ta' il-paga ta' tabib mhijiex ħażina, żgur. Però isu kien hemm din kienet importanti illi tkunu ta' utilità, kienet ħaġa li missierek kien jgħidlek li importanti li jisma' bil-professjoni tiegħek inti tagħmel is-soċjetà aħjar. Jina iktar mill-li kien jgħidli, mill-li kien jurini, fis-sens li kif għatlek, ġifieri ommi u missieri, they were the best role models li xeta jkolli. Imma kont inti allura li espremejta tisma' jiena nagħmel xi ħaġa illi nkun ta' benefiċċju lin-nies. Naħseb iktaru, ta' f'sens imma ovvjament jiena għandu ngħid biha wkoll, ġifieri li jiena f'ħajti li iktar milli nagħmel flus, irid kolli xogħol li joġobni u idealment fih qed ninfluwenza l-ħajja tan-nies b'mod pożittiv. Tajjeb, ovvjament il-paga importanti. Tajjeb, imma nista' nassigurak li ma tiġix tabib għall-paga tajba l-paga ta' tabib imma xorta fl-aħħar tax-xahar nara kif ħanasal fim. Ġifieri. Però xorta ma tiddeċidi li għandek setta kif torganizza l-prijoritajiet tiegħek. Huwa differenti għal naħseb kif xinu zeitgeist tal-moment, mwiex illi jisma' mela xogħol illi itini ħafna sodisfazzjon. 1. 2. Bej xogħol u nagħmel iktar flus u familja, nażel inqatta' iktar ħin mal-familja. Biss dawk iż-żewġ prioritajiet huma differenti ħafna mill-kultura fejn timbuttak illum il-ġurnata. Imma naħseb ħafna minnhom ġejjin mill-fatt li kif kbirna aħna, anyway. Jiġifieri hemm storja. Ma ħanajt ħafna. Issa ġejt fuq il-podcast għajdhom hu. Le ara, aħna meta konna żgħar ma konniex sinjuri, tajjeb, imma konna relativament okay, ġifieri, però niftakar żmien ta' finanzjarament diffiċli, tajjeb ġifieri li fejn naf il-kċina ħataqgħu ma taqax imma nistennew snin biex nibdluha għax ma nistgħux nagħmlu dak l-isforz finanzjarju. Kontu kuntenti imma? Immens, ġifieri ma konniex foqra, dejjem kellna x'nilbsu, dejjem kellna x'nieklu, dejjem kellna toys, tajjeb u naf, ġifieri. Però naħseb illi għamlu missin mxew b'mod vera tajjeb magħna, illi kulħadd jieħu li għandu bżonn dak il-ħin. Ġifieri mhux għax xtrat flok li tixtieq sitt flokkijiet oħra, tajjeb pereżempju, tajjeb, imma u aħna nirrispettaw ħafna dik bejn xulxin, ġifieri aħna ħanejnu ħafna xulxin bħala aħwa, tajjeb, u nejnu l-xulxin skont dak li wieħed għandu bżonn fil-mument. Tajjeb. L-istorja kont se ngħid hija xi ħaġa li jintallimni ħafna fuq parenting basically u qed tagħmilu x'imkien. Kif qed ngħid aħna ma konniex super komdi meta konna żgħar. Imma fuq l-Italja u da x'naf jiena kienu jiġu daw it-toys u hekk. U wieħed mit-toys li f'vija dejjem kon noħlom u naf li ma jistax ikolli. Tajjeb huwa dan ajruplan vera kbirek li jidħlu l-karozz tal-matchbox fih, mbagħad għandu żurżija u jgħodu jiżersqu minna tajjeb. U il-ġenituri tiegħi fetlilhom għal naħseb qabel il-praċett xtraw li dal x'ismu bħala rigal tipo li
I was very aware illi huwa sforz kbir, tajjeb, kbir, f'sens mhux illi għamilna ġimgħa ma niklux wara, tajjeb, imma ma kienx toj tas-soltu, tajjeb. Ġiet il-ġimgħa ta' wara u il-kappellan, tajjeb, konna samlu l-plaċett u għalinna fl-offerti, tajjeb, biex jisinkunu qed nagħtu xi ħaġa lil ħadd ieħor, tajjeb, għatu toj. Idealment tkun toj li tħobbu, tajjeb, u jien il-pastit. Mort nagħti dal-ajruplan, tajjeb, u mbagħad nara l-oħrajn tipo ġejjin bil-soft toy nofsu mqatta bit-toys tal-McDonald's, tajjeb, u x'naf jien. Però niftakar illi number one nomi wissi ma xtrawlix ieħor meta tajtu lura, tajjeb. U tu onestament niftakar sal-lum is-sodisfazzjon li ħassejt illi xaħat qed igawdi mill-ġid tagħna. Mhux tiegħi tajjeb. Però illum il-ġurnata inħares li dik l-esperjenza mill-lenti differenti. U jiena ngħid, would I be able to do the same with my kids? Jew inkella it-tfal tiegħi jagħtu it-toj favorit tagħhom. Probabbilment kieku instinctively l ħaġa ngħidilhom u dak ħaġib għadu ġdid għandi f'xeklek l-scooter, tipo dak ħatati għati xi ħaġa li lek tilab biha seklu, dik one. Tu, jekk vera jagħtu l-scooter, per eżempju, l-istinti għaj għajna xilhom oħra. Number one, għax isullum kollox, kif ta' battajt. Il-materializmu jgħajlek tibu ġib. U ġili ngħid illi naħseb illi iż-żewġ irwoli li għandi bħala missier illi nigwida l-tfal tiegħi u nitproteġihom, kultant jidħlu fuq xulxin b'mod ikraħ. Jiġifieri, jien nixtieq nigwida l-tfal tiegħi biex jitalmu jaqsmu mal-oħrajn, biex jitalmu jagħtu milli għandhom. Però nixtieq nipproteġihom milli weġġaw. Jew milli jkunu mdejqin għax issa m'għandhomx dak it-toj, tajjeb. U l-istint ta' protezzjoni itellef ħafna opportunitajiet milli it-tfal tiegħi jikbru permezz ta' dik il-mini sofferenza. Somehow mi msieri kienu kapaċi. Eżatt. U nixtieq ħafna nkun kapaċi nemulhom. Mela, inti x'ħadd minna dik l-esperjenza, meta għamilta inti x'ħadd l-esperjenza? Ilu ħafna. Tajjeb, imma però għattiri b'ħafna anke l-mod li għatta bil-mod, għatta b'mod illi kien pjuttost drammatiku fis-sens li kont qed terġa' tgħixha. Ħassejt. U le, forsi t-portax kan niftakar id-dettalji, ma le fis-sens ma nistax ngħid illi kienet esperjenza li anzi jiena b'gost kbir għamilta, to be honest, fis-sens ġifieri. Ma weġġatekx. Number one isu. Kien hemm xi punt fejn ara jiena x'qed nagħmel dak kulħadd qed iġib l-imbarazz hawn. Iva u le. Naħseb li meta isu tajt mal-kappella mhux favorite toy għalina possibilità l-favorite toy tiegħek jista' jkun li għattek. Ġifieri, però. Mela, żomm, hemmhekk il-mistoqsija kienet fuq il-gosti tagħhom ta' x'inhu favorite toy. Le. Ġifieri, inti qed tibilgħu fajn, bro. Sewwa, mela, inti qed tibilgħu fajn. Però jien mela ħanipprova nifhem eżatt kif għexta. Mela, jiena naf li sieħbi qed jibilgħu fajn. Jiena tiela u qed inħossna l-ħaruf ta' sagrifiċċju hawnhekk. To be honest, għalek jina nirrifletti fuq b'mod iktar minn parenting milli minn tifel, għaliex diffiċli ħafna niftakar x'ħassejt eżatt. L-esperjenza niftakara ħafna, però nkun qed nikdeb ngħidlek illi ħassejt illi kont l-iktar tifel ġeneruż fid-dinja jew nkella ma nafx illi weġġaħtni qalbi b'mod illi wara mort id-dar. Meta tara mela jiena bħala ġenitur qed nimmaġinak tifel. Ngħid għandna dat ngħidu bih. Taf kif jiena naħseb tweġġani spiex. ċert illi għamlu missieri ma ħasbuwiex hekk, fis-sens naħseb iktar a sense of ma nafx għax qatt ma tkellimna, imma naħseb iktar a sense of like I think we're doing something right. Iktar milli ħana nfaqna l-fut fuq dal. Naħseb li kieku hekk kien jixtru ieħor. Ma jesponikx għal ċertu vulnerabilità f'dinja li. Jista' jkun, ma maġina kulħadd hekk.
Baġra kulħadd kif bħal Mux bħali Gianluca Zaħir? Finx bħal illum, għax illum iktar nirrostalija naħseb. Ma dik hija utopika, le? Id-dinja mhijiex hekk, id-dinja fiha ħafna nies li huma ħsiena, id-dinja ħafna lupi illi xejn jaraw xi ħadd li huwa naqra twajjeb forsi jippruvaw jieħdu vantaġġ. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plug switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jenuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq ess.com.mt. Dik hemm mument fejn ħassejtek ftit inġenwu xaħat li pprova jieħdu vantaġġ mill-ġeneroża tiegħu. Ħafna, mhux ġeneroża ta' materjali biss, anka il-ħin pereżempju. Iġveri naf, zinja kif għadlek ma' mhix privat u hekk imma nagħmel ħafna pjaċiri il-dak li kun jgħilis mandi tifla ma tiflax, tista' tiġi tara jili, immur darba 2-3, u mbagħad ma nafx niġi bżonn ma nafx biċċa karta manta avukat, jew notar, jew perit, jew da, immur di 100 euro. All right. Kultant isu umanament isu tkun qed tistenna li dak li tagħti ħajġi reċiprokat u f'dak il-mument tħossok like all right. Tigwida li it-tfal tiegħek trabbihom b'tali mod illi tesponihom għal nies oħrajn bħal daw li ħadu vantaġġ mir-relazzjoni li kellhom miegħek. Ultimately ngħid, imma dik fil-verità li ħriġ tora 100 euro għal karta minn whoever, jew nkella li xi ħaġa jsewi li maduma u ħadli wad. Ultimately x'ħadet li, fis-sens kisritni naħseb iktar kabrit. Anyway, tallimt iktar naħseb kif inħobb mingħajr kundizzjoni. Naħseb illi jiena anka jekk inti ma tismanix bl-istess mod, xorta nibqa' dik l-istess servizz, xorta nibqa' ngħinek, xorta nibqa' fimt, forsi xi darba inti titgħallem ukoll. Permezz tal-aġir tiegħi, forsi anke jekk ma tgħallimx imma jien nemmel in the meantime qiegħed nikber ħafna. Ġifieri minn dawn l-esperjenzi naħseb huma l-iktar esperjenzi probabbilment illi meta taqla daqqa titgħallem tqum aħjar. Naħseb, fimt. So, forsi nimmaġna dinja utopika, jew nkella il-mistoqsija tiegħek hija tajba ħafna, nibża li t-tfal tiegħi jkunu priża għal dak tip ta' predaturi. Jiena l-iktar ħaġa li tinkwetani, per eżempju t-tfal tiegħi jgħiduli I'll do anything biex da. Le. I'll do anything biex inti ġilat per eżempju, le, ma tistax tagħmel kollox, tagħmel dak, ġifieri nallimhom li ma tistax tagħmel kull ma jgħidlek ħadd ieħor, tajjeb anke jekk inti ħadd xi ħaġa minnu, ma tistax, tajjeb ġifieri għax ħadd ispiċċa ħażin ħafna. Abbużi u x'naf jien tawa. Ġifieri beżżani, però li jagħtu biċċa minnhom infushom lil ħadd ieħor b'imħabba mingħajr ma jistennew xejn lura, naħseb dik hija preġu mhux difett, u nispera li jitgħallmu jagħmluha. Nispera. Ovvjament hemm perikli fiha wkoll ġifieri, bħal pereżempju immaġant ikollok din id-dispożizzjoni li inti ħatejn kemm tiflatejn. Jiena f'dal-mument qed naħseb f'ommi. Ommi hija l-personifikazzjoni ta' tisa kemm tweġġa kemm ma kollok xejn. Però niftakar moment li vera kien kiser li qalbi, ommi qed taħsel l-art hekk hawn bil-squeezer hekk. U f'daqqa waħda bdat tiegħi l-squeezer hekk. Ajjiet. Ġara, għalt li fadlilna €2 l-bank. Issa ħadd ma tnejjek bommi ħadd ma tnejjek, sewa. Però baqgħet tagħti u tagħti u tagħti. Sal-punt illi ġintara mal-ħajt, iddisprata, tilfet il-kontroll. Issa, immaġina li kien hemm xi ħadd li kellu d-dispożizzjoni li jitnejjek bommi, li di tik. Dri perswas li kien hemm fuq livell iktar iċken bidnaf tfal illi tnejku bija b'xi mod le għalula le qed nipprova nbiddel tini ċansi ieħor daw l-affarijiet kollha. Samma konmen jeżistu fid-dinja. Nerġa' ngħidlek ġifieri ma nibża li t-tfal tiegħi jgħidu iva kollox jew jien ma ngħidx
iva għal kollox, ġviri anka nħu fuq ix-xogħol pereżempju, tiġri tarf dej kull-jum li ċaħat jitlob 200 euro, 20 euro fuq ix-xogħol, fimt ġviri anka ġiri nkompara niltaq ma' pazjenti għajja li għandek xi ħaġa u ma jarafni. So, ġviri tiġri ħafna imma ma ntihomx. Mela, tkellmu nagħmel fuq ix-xogħol tiegħek. Għax ovvjament inti għażilt parti tal-mediċina li hija pjuttost diffiċli. Ma nafx kif tinterpreta inti. Hija diffiċli ma sabiħ ħafna. Inti taħdem ma' drug addicts. Eżatt. Drug addicts huma fost l-iktar nies skartati fid-dinja. Fis-soċjetà tagħna żgur. Ġifieri tinduna jekk tara grupp ta' nies li huma tossiċi dipendenti, tinduna li nies jaqsmu triq, ma jkun hemm ħadd ħdejhom, jekk tara xi ħadd minnhom ġej ħajtlobni xi 10 euro. Però inti għażilt li ma' dawk in-nies tixtieq taħdem. Mill-esperjenza tiegħi dawk in-nies ukoll huma fost l-inqas nies li tista' toqgħod fuqhom spiex, dipendibbli għax ikollhom u mhux għax huma partikolarment nies ta' ċertu imma drog, il-vizzju ta' droga jekk tagħmellek. U inti għażilt di triq. Għajli għalfej għażilt dik il-modija. L-ewwel qed ngħidlek għal xi ssir tabib qabel ħafna x'ismu deviations. U sintendi l-iktar ħaġa ġobni mill-mediċina hija li qed taħdem man-nies fl-iktar punt vulnerabli, tajjeb, u jienu nagħmel rotations, tajjeb, u provide diversi specialties ukoll, inkluż pediatrics, GP, tajjeb. L-iktar post fejn ħassejt isejjaħli huwa detox basically, huwa l-addictions, tajjeb fejn mhux biss għandek nies li huma vulnerabbli, imma għandek in-nies li isu ma tantx jappellaw il-ħafna iktar nies biex ngħidlek, tajjeb, ġifieri tobba forsi mhux daqskemm ħajrin jaħdmu dik il-linja għal diversi raġunijiet, meta kif għad tajjeb inti meta xi ħadd minnhom jidħol l-isptar pereżempju tara l-fajl tiegħu imqassam minn naħa l-oħra, tipo xi ħadd ma jrid jara lilu pereżempju, tajjeb, jiġifieri huma pazjenti notoriously forsi diffiċli. Tajjeb, imma dak huwa proprja li appellali, to be honest, li ngħid ara naħseb li jiena ma dawn in-nies nista' nagħmel xi ħaġa li forsi ħadd ieħor jista' jagħmel inqas minni. Tajjeb, barra minn hemmhekk sibt setta nies. Għalfejn inti ideali taħseb għal. Għax paċenzjuż ħafna, inħobb nisma' ħafna, tajjeb, jiġifieri kif tista' timma ma tantx jiena maġġel fil-ħajja, tajjeb allura fis-sens li f'sens ma tantx maġġel, xi ma tantx l-attitudni tiegħi hija waħda iktar kajmana, jiġifieri nieħu gost take it easy, fimt? Barra minn hemmhekk sibt setta nies, ġifieri kemm fit-tobba u n-nurses li kien hemm jaħdmu tajjeb u għatem, illi għalli jaspirawni ħafna. Fimt, ġifieri daw mhux tfittxu glorja ta' li tkun ma nafx konsulent, direttur tal-isptar, whatever, fimt, mhux dik it-tip ta' glorja, imma kull ma jridu għalli dawn in-nies li qed ibagħtu, għax qed ibagħtu ħafna, jgħinuhom jgħixu l-ħajja bl-aħjar mod possibbli, prattikament, mill-lat bioloġiku, psikoloġiku, soċjalment u anka spiritualment u a certain degree, mhux reliġjożament qed ngħid. U onestament meta għamil dan il-placement, jiena I was set tipo jiena dan irid nagħmel. U I never looked back, onestament, ġifi minn dak iż-żmien law, mhux iffissajt imma nistudji ħafna fuq addictions u konferenzi, eżamijiet u studju, ġifieri l-lum ġurnata hija parti kbira minn ħajti biex ngħidlek. Kemm ilek hemm? Kważi 7 snin issa. Hawnhekk nixtieq nissottolinja xi ħaġa, kemm giddieba Kylie Caruana. Kylie Caruana qalt li la tagħmel sew titlaq lem. Imma jiena konna fli Kylie Caruana m'hemmx ċans li dal-podcast tagħmel sija u titlaq lem. Kylie ħatamel sija mhux jien ħamel sija. Le, Kylie qalt li tagħmel sija. Mur nagħmel l-ewwel net qalt li isma' ma tixhom waslek hu. Ila ma tajli ħanwaslek il-podcast ma Le, ma naħseb ma tafix ta' l-Kylie għalli qed ngħid. Le, naf tibżax ġifieri la ċempilli u nagħmlu dates u oħra, date. Mhux date, tajjeb nagħmlu dates għall-podcast, tajjeb u x'nafin. U insomma dal-għodu anke waqt li kont qed insir nafek indu ngħid daħlet xi darbtej jekk tpoġġi bil-qiegħda. Kylie x'għed diskutu hekk. Sa dawn l-affarijiet interessa u naħseb issa ħanitlu fil-fatt fil-qofol ta' dak li interessa Kylie Caruana.
Kemm il-najs bejtu? Mux importanti, le mux importanti. Le, biex nagħna pipi. Tituħu break? Mux hekk. Mela bdaqt kollha. Għatna break. Xbajt taħdem ix-uffiċju. Xqal? Xqal? Għamilt lek il-reklam. Xbajt taħdem ix-uffiċju Storbjus. Mela tajjeb tkunu tafu ħbib tiegħi flasha ta' fil-ħodu kull nar ta' ħadd hemm waħda r-rabat tajba wkoll. Għandisa. Nittama li jtosdu gost segwu it-taħdida bejni u Gianluca Bezzina, qabel ma nkomplu nfakkar li għan numru ta' kumpaniji li l-najtuna daqqatit sabiex nkunu nistaw nkomplu nwaslu l-kom dan il-proġett il-bib tagħna huma il-Browns, l-ISS grazzi il-Maple, l-Alberta grazzi il-Garmin, wellbees.mt, pinta stretta pinta pjaċir, personalfinancetool.com, nirringrazzjaw ukoll il-Derek Meets u l-Business Labs. Ara ħankomplu issa jien u Gianluca Bezzina. Mela, Qabel inkom. Meta kolli 5 minutes, ma noqgħod naħseb u ngħid tipo jiena nibda ngħid meta qed ngħid dawn l-affarijiet, in-nies ħajħasbu li jiena xi ma nafx. Disclaimer żgħir. Xi dejja ta' mhix fost min jafni sew. Fostna l-maħmuġin min jafni sew jaf kemm jien kemm għandi difetti. Zon sekonda. Imma ħajkolli ninterroga u. Mela drogi ma tuħux. Porn ma taħx. Tisker ma tiskerx. Imma il-nuqqasijiet Għandek xi tendenzi vera violenti, jek tħobb ta' tibledej. Assolutament, imma kif taqbad tajt. Tisgarra kull Everyone has his own faults. Tajjeb, ġifiri, u kolla kemm aħna, anka parenting, nitkellem fuq l-ideal ta' parenting, jaf it-tfal tiegħek kun falliment, men. Fimt, ġifiri, u vera nibża minna. Belza kolli. Fimt, u żgur nibża minna, ġifiri ġini nkun qed tkellem ma' xi ġenitur ix-xogħol. U qabel kemm inkun naf x'inhi tajli jew x'inhu jgħidli, għax b'moħħi it-tfal tiegħi jiġu f'moħħi. Fimt, kollu, tipo, ġifiri ngħid min jaf kieku Lajla u Paolo, Sofi u Beppel u d-dimi, ma nafx. Fimt, ġifiri, għalkemm nitkellem fuq ċerta ideal, I'm also striving to reach it. Ġviri, naħseb kollha kemm aħna qegħdin fl-istess ilma anyway. So ma jgħix assolutament nagħti impressjoni li tiġi faċli għalija jew nkella li il-ħaq. Però dal-għodu pereżempju għat li m'intix impulsiv, pereżempju. Il-natural tiegħek mhuwiex impulsiv. Assolutament. Diktejn ħafna, ma dik naturalu ukoll fi mhix ħaġa li credit to me. Le xurtijat li ma tirreaġixxix. Le, kuna xi ħaġa nevalwa mid-darba qabel nagħmilha. Ġifieri dal-għodu għatli, niftakar meta għommi kienet tinix 10 euro biex nixtri shorts jew flok ta' jeb ġifi kont indur l-ħwienet kollha li jeżistu. Nara li mu isu price to look ratio l-aħjar, basically, u jek jista' jkun immur id-darbit shortsijiet flok wieħed, konna mela, imma hekk ġindum ħafna nevalwa tajjeb u l-ħażin, tajjeb u diktejni anka fuq ix-xogħol, ġifieri naf meta tisma' ċertu affarijiet fuq xi ħadd jgħidlek il-kannabis jew l-eroina tajba biss tajjeb biss. Jiena moħħi ma jaħsibx hekk tajjeb, orrajt hemm it-tajjeb. Imma l-ħażin. Fimt? So dejjem nevalwa kind of hekk. U l-iktar affarijiet li speċa taħseb li huma problemi fil-personalità, fil-karattru tiegħek. Li tixtieq teleb? Jekk naħseb tkellem il-Vanessa. ċempilla waħda. Naħseb waħda mill-affarijiet li tajlek probabbli hija li dejjem irid ir-raġun. Fis-sens li u b'xi mod ħanieħdu. Fis-sens li għax taf ta' argumenta? U naħseb nagħmel ħafna mill-argumenti huma informati, fimt f'ċertu fis-sens argumenti li mhux jiena biss imma anke ma' sħabna u hekk. Imma jekk għandek raġun ma tittieħdu. Iwa, ma forsi mhux dejjem nieħdu bil-mod tajjeb. Mhux tipo violenza u hekk ta' mhux ħażin, imma x'inhu spjegana wassalni għall-ġlieda forsi pereżempju. Jien naf jekk qed nitkellmu fuq. X'inhi tattika ħażina jew għax inti għad li mhux mod daqshekk tajjeb. X'inhu dak il-mod li inti tqis tonalità fil-vuċi, ċertu sarkazmu. Forsi bli qed tgħid qed timmanipula fl-istess ħin, fimt forsi dawn l-affarijiet. Which I'm not proud of, kif taqbad tajt. Li nipprova, nirranġi ma s'issa ma nixxilix. So dik waħda minnhom. Anka Ġesu, he used to think he was, God's gift to man. But he was.
He was, and he is. So in that way you're kind of emulating him. لا منيش f'dak il-level ħanajtek. Ma ħanaqaf imparla fil-voice u naqbdu fuq l-Addiction Street. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Kolat najdu qabel l-addictions. X'inhu vizzju, xi konstitwixxi? Ok, ma ħanibdew minn hemm. Kelma Maltija fil-verità għall-addiction m'għandniex. Vizzju jiġi? Vizzju però is a very much watered down word tajjeb sensi ħannu nżaw vizzju tnaqqar imnieħrek. Vizzju ta' għajjat ma tkellem. Li bl-ebda mod ma tiġbor x'inhu mbagħad il-vizzju ta' droga, per eżempju, tajjeb, li hija xi ħaġa kompletament jekk ngħidu l-vizzju ta' droga. Però ma tagħmilx ġustizzja għall-kelma ta' addiction tajjeb u dipendenza laqqas. Għax dipendenza hija xi differenti ħafna minn addiction, fis-sens dipendenza hija parti minn addiction, tajjeb imma jiena nista' nkun dipendenti fuq il-mediċini tiegħi tad-diabete, fuq l-insulina, pereżempju jkun diabetic, għaliex hekk mingħajrhom it-sokkor ħajtla, tajjeb xo dipendenti fuqhom. Addiction hija xi ħaġa ħafna oltre minn hekk, tajjeb u addiction meta nitkellmu fuqha qed ngħidu nispjegaw stat fejn jekk nieħdu sustanzi pereżempju wieħed jibqa' juża minkejja pereżempju l-ħsara li qed issir fuq ġismu. Wieħed jibqa' juża ammonti dejjem ikbar għaliex issa m'għadhomx biżżejjed. Illi wieħed minħabba l-addiction jitlef opportunitajiet vera tajbin fl-iskola, fix-xogħol biex ikompli juża. Illi wieħed forsi jitla' il-familja ċerta neglect id-dar għaliex minħabba l-vizzju. Dal qed insemmilek huma ftit mill-kriterja tajjeb tal-DSM-5 tajdinna x'inhi addiction. Fakar il-DSM-5. Il-DSM-5 huwa Diagnostics and Statistics Manual tal-APA, eżatt. U mbagħad għandek l-ICD wkoll hija International Classification of Diseases ta' WHO. Tajb li wkoll tispjega x'inhi addiction. Fil-verità DSM tajt addiction, tajt substance use disorder, tajjeb jon kella gambling disorder, tajjeb. Għanna deja minn fej tibda addiction? Addiction iva mela. Il-ġurnata addiction hija spjegata ħafna ħjar mill-li kienet 20 sena ilu, per eżempju, tajjeb. Illum ħajtek għaw ħafna ħsibijiet differenti u min jitkellem fuq il-biological model, u min jitkellem fuq il-social model, u min jitkellem fuq il-psychological model, tajjeb u modelli oħrajn tajjeb li tisma' n-nies isemmu kważi kultant jiġġieldu ma' xulxin. Le ma nemx fil-biological model, il-social model inti tkun addict minħabba l-familja l-għirtija, per eżempju, eżatt. Tajjeb, jew nkella minħabba trauma li għaddejt minna. Tajjeb, il-verità hija li wieħed ma jiskludix il-ieħor. Il-modelli jidħlu kollha f'xulxin in a way, tajjeb u proċess biologiku illi miegħu għandek ovvjament l-aspetti soċjali, l-aspetti psikoloġiki, trauma li wieħed għadda minnhom tajjeb. Ma tasib biex kollu dispożizzjoni bioloġika? Le mhux neċessarjament. Ġifieri jiena xi ħaġa li nħobb ħafna ngħid huwa li ħadd huwa safe milli xi darba jkun addict tajjeb u l-ebda addict ma beda juża droga, jew ma beda gambling basically jilab l-lob tal-azzart. B'deċiżjoni nħansir addict. Ma dawk huma żewġ ideat differenti. Fis-sens li jiena ma taqbad droga ma qbadx biex insir addict vera. Le, ma qed ngħidu mhux id-dispożizzjoni bioloġika tiegħek jew il-ġenetika tiegħek, orajt iżid ir-riskju, hemm ġenetika li nafu li iżid ir-riskju, tajjeb però anke jekk m'għandekx dik id-dispożizzjoni ġenetika jew bioloġika, m'intix safe u għalkemm inti tilab il-lob tal-azzarti u għettuħu l-kannabis, heroin, tajjeb, cocaine. Minaj il-ħsieb il-ix darba ħassir addict, jafx darba ħsir. Fimt? Ma jfissirx li kull min juża ħajsir addict. Pero naqblu illi min għandu proklività iktar minn ħaddieħor li jsir addict minħabba l-bioloġija u l-dispożizzjoni ġenetika. Identifikajna anka xi genes tajjeb li huma aħna meta nitkellmu fuq il-ġenetika ta' addiction nitkellmu fuq
polygenic tajjeb, kind of inheritance, ġifiri li ħafna genes li interaġixxu fl-imkien pratikament biex jagħmluk iktar suscettibbli. Però mbagħad hemm genes speċifiċi illi identifikajna, pereżempju ma nafx nidħolx imma jien naf hemm il-ġin pereżempju GAD1 ngħidula tajjeb li hija il-ġin that encodes glutamate decarboxylase ngħidulu u dan l-enzyme prattikament illi jikkonverti glutamate li huwa l-excitatory neuron tajjeb biex fidik li tagħmlek eċitat u stimulat f'GABA li huwa l-inhibitory neuron tajjeb u neurotransmitter. Jekk m'għandekx dal-enzyme prattikament tibqa' ħin kollu stat ta' kważi paniku tajjeb. Allura dawk in-nies huma għandhom iktar riskju li jużaw kalmanti pratikament u kalmanti inkluż heroin u ħaxixa u dal-affarijiet biex jikkalmaw l-istat ġenetiku bioloġiku tagħhom, fenotipiku tagħhom. U hemm ġin oħra li LDH1 pereżempju li nsemmu illi din pratikament tikkodja enzyme ieħor tajjeb illi jgħin fil-metabolizmu tal-alkohol. Issa jekk inti għandek difett f'dan il-ġin li jiġi l-alkohol ma timmetabolizzahx sew, mela jekk inti l-alkohol mhux timmetabolizzah sew, għandek inqas riskju ta' addiction, għax kull darba li tixrob ħajkollok flashing tajjeb, ħadħossok vera ħażin. Allora t-tendenza li alkohol mhux ħatiħu. Tajjeb din forsi smajt bija bħala Asian flash. Tajjeb għax hemmhekk hemm lejn l-Asja hemm iktar minn għandu dan il-ġin ħanejtek difettus, tajjeb. Allura hemm inqas tendenza li persuna tixrob. Tajjeb. So illum nafu li hemm ċerta genes li ma jgħinux, però jew kellha jgħinu. Però mhix il-ġenetika biss, kif qed ngħidlek, ġifieri tant hemm fatturi li għandhom x'jaqsmu ma jekk wieħed jiżviluppax addiction jew le, illi jiena nħossi li ħadd mhu sejf inkluż jien. Dak li kien il-punt tiegħi pratikament. Li kieku kellna nidħlu iktar fil-bioloġija forsi ta' addiction, again ma nafx in-nies mkunux interessati fiha basically. Illum nisimgħu ħafna fuq id-dopamina, pereżempju, tajjeb. Id-dopamina x'inhi? Tajjeb, l-ewwel id-dopamina hija neurotransmitter. Neurotransmitter huwa xi ħaġa li jgħin biex żewġ nervituri, żewġ neurons tajjeb kemm nervituri jikkomunikaw flimkien pratikament. Dopamine irid jeħel ma' receptor biex ikun hemm reaction tipo, tajjeb, u di reaction x'inhi? Di reaction hija reward. Tajjeb dopamine huwa dak il-neurotransmitter li iwassal il-gost. Tajjeb, ġifieri meta inti pereżempju tiltaqa' ma' sħabek u tħossok tajjeb, dak huwa id-dopamina li qed tiġilek tħossok tajjeb. Meta inti tikol ikla tajba, dak huwa d-dopamina li ġejlek tħossok tajba. Tajjeb, l-istess tajjeb huwa spike ta' dopamina pratikament. Tajjeb, sintendi ħankun qed nissimplifika l-affarijiet tajjeb imma xorta accurate, tajjeb, imma b'mod iktar sempliċi. Issa dopamina, tajjeb, illum il-ġurnata iktar mill-reward ngħidu l-dopamina is motivation. Tajjeb, ġifieri timmotivak biex terġa' tagħmel dak li għamilt, dak li waslek għal dak il-pjaċir, għal dak il-gost pratikament. Tajjeb, u fil-fatt in the natural state biex ngħidlek l-iktar affarijiet li waslu għal spike ta' dopamina huma l-affarijiet li l-iktar huma importanti for survival, għal sopravivenza tal-ispeċi tagħna. Jiġifieri li tiekol, illi tkun in a pack tajjeb fi grupp għaliex dak huwa protettiv ovvjament, tajjeb is-sess intendi ħabba il-prokreazzjoni, tajjeb ġifieri dawn huma l-iktar affarijiet illi inżid magħha l-vjolenza. Jista' jkun to be fair illi forsi hawn nies li iktar jieħdu spike ta' dopamina mill-vjolenza tajjeb ċertu nies li għandhom tendenza li ovvjament għandha utilità għas-sopravivenza tiegħek le inti li tkun kapaċi jew li inti tiġi f'inkontru u tkun vjolenti u jirrexxek tiddefendi ruħek. Ma ngħidx li ħafna nies jesperjenzaw gost minnha il-vjolenza. Hija aktar reaction probablement ta' sympathetic nervous system li fight or flight, tipo frotta l-adrenalina, probabilment. Ma nasibx li l-maġġoranza tan-nies isibu gost fli għatu daqqa ta' ponner xi ħadd. Ma nafx minix ħafna nies. Eżenina. Fil-kasaj li għanbaxi rasi. The hot water. Insomma,
milli nista' nifhem ta' kif aħna imsawrin b'mod evoluzzjonarju, inti li jkollok il-kapaċità illi Tiddefendi ruħek. lanza u titfaħħa fon il-naf l-jum fan biex tieklu, biex dik it-trill tiġi parti mis-sopravivenza tiegħek. Jista' jkun L-evoluzzjoni tal-isma'. Onestament, għat ma rajt, jew għat ma studjajt il-violenza jew għet mill-iktar affarijiet li għolli dopamina. Li dopaminergic. Pero nista' nifhem minn fejn ġej. Per esempio, dal-aħħar qatt nisma' il-podcast ta' Chris Eubanks. Li huwa ex-world champion boxer. Karattru fenomenali, ġifieri bdidem poetiku ħafna, personalità vera interessanti. U jibda jitkellem fuq il-boxing bl-istess mod li nisma' ħafna nies oħrajn li jitkellmu fuq l-addiction ta' drogi, ta' dak Però naħseb li it's more the exercise and the violence, to be honest. Ġifieri exercise huwa wieħed mill-iktar affarijiet dopaminergic. Le, ma u jkun qed jitkellem minna dwara bil-element ta' mela, fil-ring hemm kuntest ta' status. Sewwa, aħna bħala primates nixtiequ nkunu on top, il-moment li jiena nara lil dak il-persuna l-oħra mal-art, minn kelli ma jkolli xejn kontrih. Ħaġa ġofija. Fair enough. Anzi, li huwa vera interessanti fil-contact sport huwa li kważi dejjem tiġri. Kun qed tissegwi speċa ġuda boxing inti, u dik ġuda boxing ma tibda minn 3 ġimgħat qabel għax ikun hemm bil-weigh-in u l-face-off u da fil-weigh-in u l-face-off u fl-intervisti li jagħtu kemm ma naħmlux, kemm ħmieċ u kemm ħanamillu ħanefqa. Kif appena jispiċċaw 12 round jaqbdu jitan u jaqbdu jitbew, jaqbdu jgħidu kemm inti raġel sew mur ħsieb il-familja. Hemm xi ħaġa vera katartika fil-vjolenza, però insomma biex inkomplu fuq il-dopamina. Aħna l-ġurnata nafu wkoll x'livelli ta' dopamina suppost għandna. Tajjeb ġifieri fl-istrajjithom tagħna biex intik idea tajjeb fil-partijiet tal-moħħ fejn id-dopamina l-iktar li tkun. Bejwieħed ieħor il-baseline tagħna on a day-to-day basis ikun isu roughly 50 nanograms per deciliter li nħallu l-units barra, maybe other 50. 50 ġurnata tajba, tajjeb. Issa, b'dib żgħira ta' 40, per eżempju ta' tal-40, inti qomt fil-għodu ma tantx għandek ħabtit qom mis-sodda, forsi ħaċċempel siek, tajjeb, forsi maġġoranza tal-ġurnata ħattorqod jekk kellek xi xogħol x'tagħmel ma għamiltux. Ġurnata xi apatetika ngħidilha jien tajjeb, fejn nuqqas ta' dopamina mabba fih m'għandekx motivazzjoni. Nistgħu nkejluha d-dopamina ġifieri titkejjel tista' tgħoddem ta' xi ħaġa minn annimali, ovvjament, tajjeb ġifieri jiċċekkjaw kemm striatal levels pratikament u anka circulation levels tajjeb. Ma jekk jiena rrid nara sma' il-livell ta' dopamina. Le. Mhux fattibbli li Le. Għalfejn hija daqshekk redikola l-propożizzjoni. Għaliex irid nidħollok ġo moħħok basically u fimt ġifieri aħna id-dopamina tinteressana, id-dopamina fejn qed taħdem. Fimt, mux fuq, dopamina, by the way, miex biss għal-gost, imma hija wkoll, per esempio, għal-moviment. Ġifieri inti għandek żewġ pathways prinċipali ta' dopamina, tajjeb waħda minnhom hija il-corticomesolemic limbic system, li hija s-sistema li ħattina il-gost, il-pjaċir, tajjeb, l-oħra hija nigrostriatal pathway ngħidula li hija dik il-pathway li tagħti il-moviment, li hija dik il-pathway li tbagħti f'Parkinson's. Per eżempju, fil-faċnatu dopamina, levodopa. Li għandha ħafna perikli, Użgur li għandha ħafna perikli. Tajjeb, ġifieri anke f'ċerta studji illi jagħtu levodopa isu kif għall-heroina u l-metadone, jagħtu levodopa għall-kokaina dawn l-istudji. Like ħafna minnhom waqfu qabel l-istudji għaliex tant kien hemm abbuż basically. Tajjeb, ġifieri għandha l-perikli tagħha. Imma insomma dik side note. So, kif kont qed ngħidlek isu l-baseline huwa ta' 50. U mbagħad hemm ċertu attivitajiet illi naf fejn għajdu ġurnata fejn għaddejt mill-eżamijiet, irbaħt is-super 5, tajjeb whatever, u dopamina telat 100, tajjeb. Is-sess, per eżempju, jitella dopamina 90 to 100, per eżempju, tajjeb. So, hemm attivitajiet li jitwa dak l-spike. U ovvjament dak l-spike iġaluna illi nerġgħu nagħmlu dik il-ħaġa. Għaliex id-dopamina wkoll tingħaqad ma' ċertu dipartimenti oħrajn, ma nidħol ħafna fihom bħal hippocampus, per eżempju, tajjeb l-amigdala, illi dak il-gost nassoċjawh ma' emozzjonijiet sbieħ prattikament. Allura ngħidu ħanerġgħu nagħmluha għax vera kienet sabiħa, tajjeb. U bil-kontra, meta tkun vera kera, tajjeb,
ngħidu mhux ħarġa nagħmilha. Tajjeb. Issa, il-problema hija illi meta inti tieħu sustanzi barranin, tajjeb, bħal pereżempju ħammur fuq l-anfetamini, nibdew blar, tajjeb, ġifier l-anfetamini tista' hija l-iktar ħaġa li tagħmel ħsara għal dis-sistema, tajjeb, jekk forsi hawn minra Breaking Bad u hekk forsi jifhemna xi fuq x'nit nitkellem. L-anfetamini jollu dopamina roughly 1100, tajjeb, ġifieri ħafna iktar minn il-livell tajjeb ta' stess, per eżempju, tajjeb li huwa probabbilment waħda mill-iktar attivitajiet li hija popolari, tajjeb. Ġifieri il-mod kif dawn il-sustanzi jollu dopamina, it's very unnatural. Issa, għaliex hija pertajlihom imbelli. Blasek, mux gost li kapaċi għanna mod kif nollu dopamina daqsek. Xin il-problema? Hija li l-ġisem tagħna it's driven for homeostasis, għal-bilanċ, tajjeb, ġifiri dal-għodu konna qed insemmu steroids u dal-affarijiet. U xieġri meta ħatiju l-steroids, tajjeb, ġifiri meta ħatiju androgenic steroids li pratikament il-ġisem kollu ħanajtek livelli ta' testosteron barrani u li ħafna, dak il-testosteron jibat messaġġ lill-moħħ li jgħidu tipproduċix iktar hormones li jistimulaw l-testikoli biex jipproduċi iktar testosteron, mela testosteron tagħna ma jibqannix. Tajjeb, u bil-mod il-mod anke t-testikoli jixrinkjaw, tajjeb u bla bla taf xiġri. L-istess ħaġa tiġri fil-moħħ. Jiġifieri jekk aħna dejjem għandna floods ta' dopamine, il-moħħ irid jagħmel żewġ affarijiet biex inaqqas dak il-flooding. U żewġ affarijiet li jagħmel primarjament. Għalfej għandu l-interess li naqqas il-flooding. Naf li homeostasis hija tweġiba, imma għalfej jinteressaħ li jkun in homeostasis. Għaliex homeostasis is the state we are meant to live in. Kif taqbad tajt ġifieri inti jekk inti qed il-ħin kollu driven at 1500, number one is not sustainable. Ġifieri inti id-dopamine li joħroġ biex ngħidlek hemm dik ngħidula readily releasable pool. Tajjeb, ġifieri inti ma tħareġ l-iPhone, tajjeb, kulħadd mar jixtrih, u f'daqqa waħda iPhone ma baqax, tistenna sakemm jiġi in stock. Tajjeb, issa, kull darba li għandek dopamine dip, ġifieri inti ħlejt id-dopamina kollha li kien hemm. Għax ħadd l-fetamina. Eżatt, tajjeb jew kellha ħadd taqaf vera ħażin. U din naraw anke in everyday life, ġifieri niftakar meta kont żgħir xi ħaġa li kont nobot huwa il-feeling ta' wara living. Tajjeb, ġifieri mort living vera ħadd buzz. U vera kelli dopamina mola s-sema, dak iż-żmien ma kontx taf li hija dopamina, tajjeb, wara tiġi f'dip. Anyway, dopamina tinżel iktar mill-baseline, tajjeb, u m'għandekx tmur l-iskola l-għada, x'issa il-weekend kien vera sabiħ, tajjeb. Ġifieri wara esperjenza tajba ħafna, u mbagħad hemm il-bilanċ hemm aħdar tas-sikso biex ngħidlek, tajjeb. Kien ħandħu f'ħafna xi komplikazzjonijiet imma il-ġisem irid il-ħin kollu il-bilanċ għaliex mingħajru s-sistema ma jiffunzjonawx kif suppost. Issa il-mod kif isib dan il-bilanċ huwa żewġ modi prinċipali. Number one, innaqsu s-sensittività għal dak l-stimulus. Tajjeb, u għal l-stimuli in general. Ġifieri jekk qabel bħitt ta' amfetamin kien jitla' 1100, wara 4 darbiet 6, tajjeb ħajitla' 900. X'tagħmel inti bħala user tuża iktar. Tajjeb, tuża iktar u tipprova terġa' ġib dak. Ħawafek sekonda. Mela, għax inti għad il-moħħ innaqqas is-sensitività. Maċ li inaqqas l-output, dok mhux żewġ affarijiet differenti. Le, inaqqas is-sensittività għall-istimulu li huwa l-anfetamin. Mhux inaqqas is-sensitività għad-dopamina stess. Għalek żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa inqas sensittività, ġifieri ħajkun inqas outburst ta' dopamina, tajjeb, milli kien ikollna sa ġimgħa ilu, jew ġimgħatejn ilu, tajjeb. It-tieni ħaġa huwa l-dopamina jrid jieħel ma' receptor. Meta l-ġisem jgħalli bis-sensittività biss xorta qed jirnexxielek tolli d-dopamina ħafna, mela next in line hija li ħanneħilek ir-receptor. Mela aħna nsemmu ħafna lock and key mechanism ta' receptor illi dopamina tittieħel eżatt ma' receptor tagħha u receptor tagħha biss jakkomoda tajjeb l-istess bħal ċavetta mal-lock. Mela jekk għandi ħafna ċwievet, tajjeb, nista' minflok nibda narmi l-locks. Tajjeb, u hekk jiġri prattikament. U dak iwassal għal stat sfortunatament fej insa drogi issa. Tajjeb, ġifieri ngħidu persuna issa m'għadix tuża amfetamini
Però issa qiegħed fi stat fejn qabel kienet tanqek it-tifla u kont tħoss ċerta raxx, ċerta sodisfazzjon, ċerta gost, tajjeb. Issa m'għadekx fejn qabel is-sess kien dik xi ħaġa, l-exercise kien dik xi ħaġa, fejn ix-xogħol kien dik xi ħaġa, issa x-xogħol ma dik kważi xejn. Kollox gris u kollox gris. Nafu, mela, jekk jiena nkun għamilt dan il-periodu f'ħajti fej abbużajt minn din il-lock and key system. U moħħi rema ħafna minn dawn il-locks. Jekk jerġa' jiġi kif One, jekk jerġa' jiġi kif inhu, two kemm idum, three, jekk nistax nagħmel xi ħaġa biex inħaffef il-proċess. Mela, l-ewwel nett jerġa' jirkupra il-moħħ tajjeb, ġifieri jekk tara pereżempju ex-addict tajjeb li ilu barra mill-programm, pereżempju għamil programm, u ilu barra 10 snin, 15-il sena, jerġa' jiġi kważi normali, tajjeb tista' tgħid normali. Però it's a process that takes a long time, kemm eżatt ma nistax ngħidlek, però il-ħanġ tiegħi on average hija bej 3 u 8 years, tajjeb wara complete abstinence. Fil-fatt, waħda mir-raġunijiet li nagħtu l-metadone għalija, u llum il-ġurnata metadone m'għadix sirt clean nibdew naqtawha imma żomm hemmhekk, hija proprja x'il-metadone ukoll bħal sustanzi oħrajn tolli ftit id-dopamina. Mela almenu inti tista' tqum filgħodu u tmur ix-xogħol. Tajjeb, u inti tista' tiffunzjona se tħossib il-familja tiegħek. Tajjeb, hawn min forsi jgħidlek imma mhux b'mod fals kif qed tolli dopamina. Iva, però qed niġi l-mistoqsija l-oħra tiegħek. Dak il-mod in a way fals, però stabbli ħafna kontra ta' heroin. Heroin tollilek, pum, u terġa' l-isfel. Metadone bil-mod u steady state pratikament. Tajjeb. Dik l-istabilità qed tgħinek biex inti terġa' ssib xogħol, terġa' tibda x-xogħol ma nafx ħadd għaddilek kompliment u qed terġa' tibda tibni dawk il-proċessi pratikament li bihom qed terġa' ssib dak l-steady state ta' dopamine. Tajjeb. Hemm xi ħaġa li għaġlu l-proċess? Huma dawk l-affarijiet illi jiena wkoll nirrakkomanda biex il-proċess ma jsirx in the first place, tajjeb, illi inti tissoċjalizza li jkollok grupp ta' ħbieb li jgħinek, tajjeb li inti tikol healthy. Ma il-mediċina turihom dawn l-affarijiet? Il-mediċina hemm l-istudji li juru n-nies li jipparteċipaw pereżempju f'komunità li jfittxu l-ħbieb, relazzjoni, eċetera, eċetera. Dak huwa in a way wieħed mir-raġuni tal-xiex therapeutic communities tajjeb bħal Santa Maria u San Blas, wieħed mill-values tagħhom, wieħed mill-valuri tant sbieħ ta' therapeutic community li inti m'intix tirkupra waħdek imma qed tirkupra mal-oħrajn u mingħajr ma tafu qed fejqu dal-proċess flimkien. Issa nerġa' ngħid mhuwiex biss il-proċess bioloġiku li jrid ifiq, tajjeb, imma wkoll ħafna proċessi oħrajn, ħafna affarijiet oħrajn, jiġifieri jekk persuna ħaterġa' toħroġ mill-programm u m'għandix fejn toqgħod, m'għandix dar, jew m'għandix relazzjonijiet, spiritwalment vakwa, fimt? Il-probabilità hija li tagħmel xahrej anke jekk di proċess ta' dopamina reġgħet lura normali u kważi, ħatamel xahrej tajjeb u back to square one. Għaliex? Għax kif dejjem ngħid l-effett ta' droga huwa effett tajjeb biex inti tinsa id-diżastru li tinsab fih. Fimt, ġifieri jekk inti m'għandek xejn f'ħajtek li tik dak is-sodisfazzjon, id-droga iva ħassiba tajba. Fimt? So nenfasizzaw ħafna illi ir-recovery tiegħek anke fil-programm mhijiex biss illi biologikament, illi medikament ħanistabilizzaw il-mediċini u x'nafjena, imma anke ngħinu n-nies jagħmlu CV, jsibu xogħol, tajjeb illi family therapy hija waħda mill-stajt il-pilastri ta' programm tajjeb illi inti terġa' tirrikonċilja ma' min forsi weġġajt, minn il-mediċina u neuroscience jgħin ħafna anke biex il-familjari jifhmu ftit x'kien qed jiġri. Fis-sens li meta nispjega dil ħaġa lill-lom pereżempju li ma tistax tifhem kif it-tifel tagħha sawwata jew kif it-tifel tagħha serqilha d-deb ta' kuljum dawn l-istejjer, fimt? It does explain għabet li jiena f'sens m'għandniex inħoss l-ebda tip ta' empatija lejk, tajjeb m'għandniex inħoss l-ebda inti bħala ommi, m'għandniex inħoss l-ebda tip ta' feeling għajr dak il-laċċ li għandi biex nieħu dik is-sustanza biex nerġa' niġi laqqas issa 600 biex nitla' 30 biex nuża n-numri ta' dopamina, fimt? Jiġifieri meta tispjega x'inhu jiġri b'mod
mediku meta jqisu ċertu ommijiet, ċertu missirijiet, ċertu ħbieb, ikun moħħhom lajta kolluk soħat. Fimt? Tejn ħafna. Kemm inna nafuhom dawn l-affarijiet fuq drogi? Onestament ma nafx, ġifieri, ma nafx fl-iema żmien ġew skoperti, ħankun onest miegħek, imma jiena li nafu li fil-medicina qatt ma studjajthom, fis-sens qatt ma għaddejna minn dawn l-affarijiet b'mod vera ċar. Then again, addictions mhux parti kbira minn dak li nistudjaw fil-medicina, laqas xejn, sfortunatament. Illum il-ġurnata, ovvjament, aħna nagħtu lectures medical students, nispjegawlhom dawn l-affarijiet. Jekk kienu xi hemm fi żmien u ħadd ma kien jispjegahom, jew forsi kienu jispjegahom mod differenti, jew insejt il-lectures, ma nafx. Imma mhux affarijiet li kont aware daqshekk tagħhom qabel dħalt f'addiction. Dħalt fi naħdem f'addiction. Għax, ovvjament, kifet penġija inti li meta tħares li b'mod daqshekk granulari, inti tibda tħoss li jisma' di m'hemmx mod li tevita fil-verità. La darba tidħol fiha u inti kollok depletion tad-dopamina, kollok id-depletion tar-receptors. Inti taf li jisma' inti ħadħossok tal-ħaras. U speċa jekk tkun avżat minn qabel, jista' jkun li l-konsiderazzjoni tkun naqra ħjar. Għalhekk nieħu l-ħin biex nispjegahom l-affarijiet, kemm hawnhekk u kemm mal-pazjenti, ġifieri speċjalment dawk iż-żgħażagħ li qegħdin fil-bidu tal-addiction career naħdula tagħhom tajjeb, nieħdu l-ħin biex nispjegahom dawn l-affarijiet biex forsi jemnu, kif tabgħat forsi jifhmu daqsxejn iktar, ovvjament l-adolescenti daqsxejn iktar diffiċli għax dik kulħadd sal-ponta ta' mnieħru jara, meta jkun adolescenti. Tiegħi wassal hekk, imma hekk mhux hekk. Nagħmlu X'kont se ngħid, kont se ngħid importanti. Jien nixtaqt nżid ma' dak li attenti u forsi t-ċans taħseb ukoll. Jiena niftakar, meta konna żgħar kien konna daw il-copybooks, dak Say no to drugs and be proud of it. Eżatt, dak il-pagun fuqha, jew nkella droga tkissirlek ħajtek u dak qed jiskejtja. Le mhux żgħażu kien dak qed jiskejtja fuq is-silġ u s-silġ inqasam. Le dak żielu ta' veru. Naħseb kollha jafu. Imma insomma, il-point kien illi l-slogans kienu id-droga tkissirlek ħajtek, id-droga l-ewwel tolli kumbat is-sabtek, biex kien hemm ħafna minn dawn il-slogans fatalistiċi u doom and gloom. U mbagħad li jiġri inti tiġbed l-ewwel line. U tħossok qiegħed glorja tal-ġenna Eżatt, tixqalet. Ekku. Din hija l-isbaħħa ġela qatt esperjenzajt f'ħajti probabbli dak il-ħin. Ovvjament inti tiskredita dak kollu li tkun smajt qabel jew dak li tkun smajt qabel qas biss tibqa' tikkonsidrah. Huwa wara ġimgħat jew wara xhur ta' abbuż li inti tintabaħ li issa waħda qiegħed. Issa li jkun interessanti kieku għax inti tidduna li wara pereżempju t-tieni it-tielet darba. Ma dix l-istess. L-effett mhux l-istess, għandi bżonn iktar. Ħadd iktar u ġejt tajjeb. U mbagħad għamilt forsi 3 ġimgħat 4 ġimgħat oħra. U f'da waħda nieħu kemm nieħu il-ħaj ma jerġa' jasal qatt. Li kieku spjegaw il qabel jew spjegaw ilna jew forsi min qed jismassa jkun jista' jimmaġna din l-analoġija, jidduna huwa għalfejn għax inti m'għandekx il-fakultà. Tista' ddum titfa' MDMA ġo fik u speed ġo fik għax sempliċement moħħok. Mhux id-drogi biss, imma anke kull ħaġa fil-madwar u koll issir ħafna iktar ħafna iktar griża. Jiena definition ta' addiction li vera toġobni u vera nossija. Addiction hija it's a progressive narrowing of the things that give you pleasure. So bil-mod il-mod tibda titlef dak kollu li tikgost mid-droga, sal-familja, sal-xogħol. Tajjeb, issa punt żgħir fuq dak li għamilt inti meta konna żgħar vera il-prevention tactics ta' dak iż-żmien kienu say no to drugs and be proud of it. Kollu say no. Kienu jispjegawlna ftit ta' mhux le, ġifieri imma anke nieħu setqa pereżempju dak iż-żmien law għamlet avvanzi tremendi. Ġifieri vera fejn is-setqa qabel dak li kienet tipprietka u tiġi l-iskola bil-puppets u x'naf jiena, illum il-prevention tactics u strategies inbidlu ħafna, ġifieri llum rari ħafna dak tisma' xi ħadd say no to drugs and be proud of it. Tajjeb, ġifieri naħseb l-importanti illi tajt
ħajtek aħjar mingħajr droga, tajjeb, però jiffukaw ħafna tajjeb fuq programmi anke bħal Teen Outside the Box u programmi li huma award winning għal setqa. Jiffukaw iktar fuq coping skills, fuq x'għandek tagħmel biex xorta ssib is-sodisfazzjon fil-ħajja u xorta ssib il-ħaj fil-ħajja minn affarijiet li huma iktar naturali, iktar affarijiet li iktar ħajtuk ġid. Jifukaw anke fuq affarijiet li mhux teknikament relatati ma' droga li kif tuħsib il-parti privata tiegħek, pereżempju, tajjeb jiġifieri Għalfejn jħossu li parti mill-missjoni tagħhom li? Għaliex anke tkun taħt l-effett ta' droga, pereżempju, hija l-ewwel ħaġa li titlaq. Il-privatezza kemm huwa likely li jekk ħajkollok taqsam ma' xi ħadd tuża kondom, fimt. Nieħduhom kemm sex parties pereżempju tajjeb li hija naħseb waħda mill-affarijiet li forsi qed tagħti daqshekk Malta problema kbira ta' sifilis u anke HIV li qed naraw iżidu. Għalfejn għandna din il-problema Malta? Parti mir-riċerka li kont għamilt isejt meta jidher li Malta l-HIV qed iżid. Iva. U qed iżid pjuttost brata li bal-qija tal-Ewropa pereżempju mhux qed iżid bl-istess rata. Onestament iktar li x'rata qed iżid biha ngħidlek ma nafx. Tajjeb, però jiena jixxukjani ħafna. Għana mmur ħafna konferenzi barra. Tajjeb, ovvjament, addiction li għandha sabiħi li technically it's in its infancy. Tajjeb, ġifieri ma tantx ilha li qed tiġi studjata mediċini ġodda, so li għandha sabiħi li nkollu tipprogressa mmur konferenzi barra biex naraw li jixxukjani ħafna li nidħol presentation u li tkun magħmula minn Franċiż jew minn Ġermaniż u tkun fuq Malta. Illi fija jgħidlek ħafna studenti Ġermaniżi qed imorru Malta għal kemm sex parties. Illi ħafna this is not a dig tipo għall-gvern għax ma nasibx li għandu x'għażam il-gvern tajjeb assolutament. Imma xi ħaġa li tixxukjani nkella ħafna studenti qed imorru Malta għal kemm sex parties. Għal kemm sex parties jew għal balloon parties pereżempju daw fejn jkun hemm balloons bin-nitrous oxide li huwa aw laughing gas li huwa dissociative bħala droga tajjeb illi jien ngħid għandha qed kien fuq Malta tiegħi. Fimt, ġifieri qed jagħmlu preżenti u mhux l-ewwel darba li ġraqat, ġifieri. Bajti bħala persuna li qed on the front line taf li jiġru dawn l-affarijiet. Onestament, mhux affarijiet li jaslu għandna, fis-sens li għaliex ħafna drabi jkunu turisti li jiġu Malta, tajjeb, huma aħna tinsix li aħna naraw the very end of the line. Ġifieri ma narax dak il-user li mar party u uża primla ecstasy. Jien uża dak il-user li beda b'ecstasy mar għal-kok, baqa fuq il-kok għal 5 snin u għal 5 snin daqlu li ħaġa ħażina u ġi għandna. Tajjeb, so dawn l-affarijiet mhux dejjem jaslu għandna le. Imma meta mbagħad jieħdu pereżempju qualitative studies u interviews ta' studenti barranin fil-pajjiż tagħhom stess jgħidu fejn mort ta' Malta. Marriċ nallarma l-poplu jew dal-qas per idea tajjeb, imma jien personalment ġilet ix-xukjani ftit. Għax naħseb meta nisma' li sifilis qed iżdid pereżempju, jew nkella HIV, again, darba mort konferenza Malta tajjeb illi kienet fuq sexual health u hekk, illi fiha xi ħadd actually qal jiena inħobb chemsex, ma chemsex għal ma jafx huwa sex that's fueled by chemicals. Tajjeb, u ġeneralment jew koppja jew grupp. Sewa, biex ma kif morna nitkellmu l-fidi għal fuq il-chemsex. Għalhekk għandna fuq naħal Madonna fuq naħal il-ġiga. Imma dal-persuna jiena chemsex joġobni daqshekk għaliex ħadd ma jimpurtaħ mill-HIV status tiegħi waqt il-chemsex. So HIV positive, imma ta' mind you, jista' jkollok HIV ta' ġifieri u tkun tista' kollok taqsam ma' xi ħadd safely. Mux għetnajt li. Fimt, imma sintendi meta. Il-riskju, mux għal il-riskju. Imma jista' jkollok viral load li għan negligible tista' tajt. Tajjeb, ġifiri, il-riskju jista' jkun vera tajt. Fina naf kopji tajjeb li il-mara għanda HIV ilhom ħajjithom kollha. Tajjeb laqqas jużaw protezzjoni, per eżempju, ma tant il-viral load jgħabaxxa li il-raġel still fine. Pero jitkun għattu xi mediċina biex iżomm il-viral load. Iva, mela. Dik dejjem, dik ġerment tkun xaġa lifelong, ġifiri medicina, ġifiri ħajibqaw fuq għal dejjem. Sfortunatament għal HIV m'għandniex kura, bħal m'għandna hepatitis C, per eżempju, imma għandna xaġa biex nikkontrollaw il-popolazzjoni tal-virus biex ngħidlek. Wasal tal-dija, għax għandna fuq il-prevention strategies, pratikament, tajjeb ġifiri importanti ħafna li jeħed tfal jitalmu li jekk xi darba jkunu f'dis sitwazzjoni, iktar u iktar għandhom ikunu on high alert.
tajjeb, ġifieri illi waħda mill-ABCDE tajjeb tal-STIs, tajjeb hija don't use drugs. Fimt ma' stess, per eżempju, tajjeb allura illum il-prevention inbidlet ħafna u min joħsieb il-prevention tajjeb ġifieri huma again, konferenzi mur maħħom, huma nies vera biesla li vera moħħom biex jinnovaw il-prevention u biex dejjem tkun iktar effettiva. X'kienet l-aħħar breakthrough fil-qasam tagħkom? F'liema sens. X'kienet l-aħħar? L-qasam tagħna huwa vast ħafna. Ma naqbdu speċa lan x'inhu tagħkom fl-aħħar mill-aħħar lan huwa li kollna inqas addicts. Mela, dak huwa lan naħseb from a public health perspective, tajjeb, jekk tajli x'inhu lan tiegħi bħala tabib, tajjeb huwa. Mela ħansaqsilek mod ieħor, x'inhu il-mission statement tas-setqa? Mela tas-setqa? Is-setqa hija l-Aġenzija Nazzjonali kontra l-Aġenzija Nazzjonali għall Prevenzjoni ta' Droga, tajjeb, għal prevenzjoni tal-użu ta' droga, sintendi, u trattament tal-użu ta' droga. Ma nafx dak il-mission statement, to be honest. Imma x'inhu il-mission statement tiegħi? Jiena meta dħalt is-setqa, tajjeb kien hemm tabib kollega li nistima ħafna sal-lum il-ġurnata, nammira ħafna, għadu jaħdem magħna ġifieri, illi kien qalli il-missjoni prinċipali tiegħek hija l-pazjenti tiegħek tgħinhom jgħixu l-iktar possibbli bl-aħjar kwalità tal-ħajja possibbli. Dik tista' tfisser jew li jiġu igawdu minn astinenza mid-droga, tajjeb, jew nkella li jibqgħu jużaw, però jibqgħu jużaw b'mod dinjitus, tajjeb, ġifieri. Mela dawk huma żewġ missjonijiet. Waħda hija nipprevjenu iż-żgħażagħ tfal or whoever milli jaqbdu jippruvaw id-droga. U l-oħra hija la darba qbad id-droga it-tama naħseb aħħarija hija li nfejjek. Li inti tiddeċiedi niġiklin. Forsi fil-bidu kon naħseb hekk. Imma l-ġurnata ma għadniex daqshekk, to be honest. Fil-ġurnata għandi nies li nqishom bħala success stories illi persuna għandha 55 sena ilha tuża heroin meta kellha 18, 16, anke 13, 12 kultant tajjeb illi di meta tqed magħha jiena ma kellix xogħol, kellha tfal li kollha qegħdin inkjer, tajjeb, mhux magħha. Imma permezz ta' xogħolna ġabbiet ċerta responsabilità illi reġgħet qed taħdem, tajjeb forsi m'għandix it-tfal magħha imma almenu hemm kuntatt ma' tfal. Tajjeb illi qed tuħsib tagħha nfisha fi qabel ma kienx tinħasel jew ma kienx jinħasel issa qed tiġi nadif jew nadifa, tajjeb. U hi kuntenta b'ħajjitha, imma qed tuża taħraq ftit heroin kultant. Għalija xorta success story, to be honest. Ġifieri il-ħaqt lan li din ikollha tkun astinenti illi forsi għalija bħala Gianluca ikun l-ideal. Le, imma xorta l-ħat dak il-mission statement li spejjelek fil-bidu di għattejx. Ma di mux naqata Oscar Wilde spiex ta' aim for the moon and in case if you miss you will land among the stars. Ovvjament għawet s-sotolja kolli Oscar Wilde ma jafxej fuq l-astronomija. Imma din, in a way, tuħodni l-ura l-ftit, dak li għatlek fuq mandu xaqsam ġesu fil-għawed, imma li kind of. Jina sabandu ħafna xaqsam ġesu, imma li talab minn Zakkew, mux l-istess minn talab minn Zazuħani, tajjeb. U jina ma nistax nitlob minn kulħadd l-istess. Number one, mux kulħadd irid l-istess. Ġifieri jekk inti tajli isma' jiena l-unika mod kif għandi biex nistrieħ dik id-darba fil-ġimgħa hija li nieħu joint jew li nieħu naħraq ftit heroin. Mhux qed imbirkek, mhux ngħidlek okej, tagħmel tajjeb tuħod assolutament le, xorta ħażin għal saħtek. Imma jekk huwa l-unika mod kif tagħmel hekk inti, għamel hekk, it's okay. L-importanti però illi inti xorta qed tgħix b'dinjità, illi xorta għandek funzjoni fis-soċjetà, illi xorta qed tilħaq lan ta' ħajtek. Min għandu l-possibilità li fiq. U żgur. Jekk tajli li huma l-iktar stejjer li isu kind of situk sodisfazzjon huma dawk li kienu vera fil-ħama biex ngħidlek tajjeb. U llum il-ġurnata qegħdin iktar kliem minni. Tajjeb, għax forsi ħafna kafe. Tajjeb, ġifiri, u għandi minnhom dawk il-pazjenti. Min kien l-aħħar pazjent li tista' tkellimni dwaru mhux għalfejn l-aħħar imma pazjent li naħseb anka ta' madwar, kind of it-tobbo jaqbdu nqamija li għandi soft spot għal ċerta nies tipo. Fimti ma wieħed minnhom huwa dażżagħżugħ isu tampari tajjeb li meta jiena dħalt is-setqa kien ma tabib ieħor.
u ma kienx mhux ħabba tabib, tajjeb, imma kultant ma tiklikjax ma' persuna, anke jiena jkolli pazjent il-ġin ma tiklikjax magħhom inti jom il-xi ħadd ieħor daħu sibu inti. U da assolutament ma kienx tajjeb, ġifieri problemi mediċi minħabba li ġiri fil-vina tajjeb l-smek u l-heroin multiple times a day, ma jistibx vini, trombozijiet, tajjeb infections f'qalbu, tajjeb, ġifieri dak kien diżastru. Inserta illi darba konti għat ma dan tabib u għatlu għanħidu jien. Għax isu tampari, very cool. Insomma, u ħdimna fl-imkien. Najlek il-verita li kem tajtu medicina f'ħajtu. Taf li kważi xej. L-iktar medicina li tajtu hija li poġġi ħdejja, għandu kafe, nodu nitkellmu, tajjebna fuq it-tifla tiegħu, it-tifel tiegħu, nara, iżun qablu tipo kif kien ftit ilu ma kif inhu llum. Ullum il-ġurnata da jaħdem ġo post vera sabiħ, henniħ biex iċib il-licenzja tal-karozza, jaħdem f'post li għandu xogħol tajjeb, kontent bih, huwa persuna kreattiva, li naħseb fih u ngħid kważi jekk illum ikeċċuni għax ma nafx il-mission statement tas-seta, ngħid għal dak worth it. Fimti xi għal wieħed biss u kol worth it, ma għamiltix jien teknikament u għamlu xogħol mhux jien. Sens jiena teknikament tal-jam tħallast, tajjeb, imma ħafna mix-xogħol u għam forsi l-paċenzja li kelli miegħu kultant nbidlu naqdos tal-metadon, forsi kultant nagħtu xi mediċina żgħira oħra, imma x-xogħol u għamlu imma jtini s-sodisfazzjon mhux għal dak li għamiltina, għall-irwol tiegħu fis-soċjetà llum u dak huwa l-ultimate aim. Ħal nerġa' prova nsaqsik il-mistoqsija għax ġibti fuq ħafna affarijiet u naf meta tnajdu l-ħaġa. Le, ma soltu dik il-ħaġa ngħidha xi politiku li qed jipprova jaħlab il-mistoqsija li assolutament mhuwiex il-każ hawnhekk biex inkun ċar. Li qed nipprova nasal li jekk bej xjenza, mediċina, teknoloġija, jekk sarux avvanzi f'dan il-qasam mela, jekk niġu għall-prevenzjoni pereżempju. Nafu li hemm metodi aħjar minn oħrajn, jekk niġu nixtieq trattament. Nafu hemm trattament aħjar minn oħrajn. Ħan nitkellem iktar mill-lat mediku. Tajjeb għaliex dik hija l-ispeċjalità tiegħi f'sens nista' ngħidlek il-prevention illum qegħdin ħafna aħjar minn 20 sen ilu ħabba ir-riċerka li saret u l-programmi ġodda li applikaw, però mhux il-qasam prinċipali tiegħi. Jekk nitkellmu fuq il-mediċina tajjeb sa ftit ilu kull ma tisma' metadone. Tajjeb, metadon għal-heroin, tajjeb, u sustanzi oħrajn ma tantx kienu daqshekk popolari, f'sens jon kellaħa ma tantx kienu jippreżentaw detox daqshekk frekwenza u bħal detox ta' Malta anka barra minn Malta. Tajjeb, allura fl-aħħar forsi 15-20 sena, tajjeb, bdew isiru trials ta' sostanzi oħrajn, tajjeb, ta' mediċini oħrajn, tajjeb, ġifri illum il-ġurnata, per antik eżempju żgħir, tajjeb, sa ftit ilu, dajsulfiram kien wieħed mit-trattamenti prinċipali li nagħtu għall-alkoħol. Għaliex? Tiftakar meta spjegajtlek li LDH1 gene? Tajjeb, illi din tinibixxi minħabba nuqqas tagħha ċerta enzyme jismu acetaldehyde dehydrogenase illi ma jaħdimx. Tajjeb, jew ma jaħdim daqshekk effiċenza. Allura jwassal biex min ikun xorob ma jimetabolizzax l-alkohol u dak jkollu build-up ta' acetaldehyde ta' velenu jisu. Tajjeb, ora uġiħlaw u flashing, tajjeb. Issa, l-istess ħaġa nużawha fil-mediċina. Dajsulfiram itellef dak il-ġin, dak l-enzyme mill-li jaħdem. Tajjeb, allura konna nużaw f'alkohol. Issa skoprejna wkoll illi dajsulfiram għandu wkoll dopamine beta hydroxylase activity, ġo inhibition. Jiġifieri jgħin biex fil-moħħ ikun hemm iktar dopamina, tajjeb, milli kieku mhux bid-dajsulfiram, tajjeb. Allura sirna pereżempju nużaw dajsulfiram ukoll għal kokaina. Bet inti tinżel mill-kokaina tbiċċa f'istat ta' depletion assolut u m'għandek tagħmel xejn. Mela nipprovaw nużaw mediċini li huma dopaminergic, tajjeb, għalkemm hemm min jgħid li iktar ma dopamina iktar għar ukoll, tajjeb, però clinically nista' ngħid li min ittieħed dajsulfiram pereżempju ġeneralment imur aħjar, ovvjament toqgħod attent illi ma jħux alkohol fl-istessin. So il-mediċina tavvanza b'dal mod pratikament tibda tipprova jew kellha tiskopri b'kombinazzjoni li kull min kien jieħu alkohol u cocaine, dajsulfiram mar tajjeb mhux għall-alkohol biss imma anke għall-coke. Tajjeb, u tiskopri affarijiet ġodda. Issa tajli avvanzi oħrajn xem. Jien nafhem pereżempju vaccine
għal kokaina li la fi żvilupp. Tajjeb vaccine għal kokaina x'inhi li basically vaccine x'tagħmel ittik sustanza, ċoħe ittik xi ħaġa illi virus per eżempju biċċa minn virus illi għalih ġismek ħajamel antibodies. Tajjeb issa dan permezz dil-vaccine ġismna jagħmel antibodies għal molekul tal-kokaina biex ma tkunx tista' tikrossja l-blood-brain barrier pratikament. Tajjeb, allura ssir kbira wis anyway biex tgħaddi għal moħħ. Tajjeb, dan kif tagħmel dal-vaccine. Għada in trials to be fair hemm ħafna ethical issues ukoll, tipo nista' xagħti jaqbad jti għatfall, per esempio kokaina, etikament hija xi ħaġa tajba, probablement le għalkemm kieku nixtieq, imma taħseb li etikament mhijiex ħaġa tajba. Anyway, you're removing free will, jiġifieri kif taqbad tajt. L-addiction ikkonsidrawha marda? Iva. Allura mhux qed tipprevjeni marda? Fl-istess mod, per eżempju, naf wieħed meta jikkalkulaw DALYs, per eżempju, tajjeb Disability Adjusted Life Years, waħda mill-ikbar kawżi ta' nuqqas ta' life years biex niftehmu tajjeb jew ta' disability hija l-accidents fi triq. Rax tagħmel, tipo ma tħallix in-nies jew kellha courage tagħmel ukoll speed limit ta' 60. Free will naħseb hija importanti. Naħseb għalhekk għandna pereżempju speed limits ferja imma fil-pajjiż urbanizzati. Imma inti tista' tieħu deċiżjoni li xorta taġġel jekk trid. Ma mbagħad suppost għandek il-liġi li biex niftehmu mhix ħaġa li naqbel magħha, fimt li tuħu droga jew li taġġel. Hija ċara ħafna, imma għandha sanzjonijiet. U jekk imma free will xorta edem, free will edha hemm, għalhekk etikament idbagħti vaccine, ġifieri it removes free will. Ġifieri jekk jiena the free will of me of doing something engaging in cocaine use. Għax għal xejn ħalla sa 7 euro mhux ħanħu. Tajjeb ġifieri tajli ethically jiena full ethics board naddija gas down. Fimt? Imma nifhem li hemm ethical concerns fuqa. U to be honest, ma nafxek dil-vaccine ħatiġi fil-market, tajjeb. Imma, safina fina għasib il-Brazil għet jgħamlu daw il-trials, imma minix ċert, ġviri għat have to fact check it. Għallik allura fej, forsi nistaqsu u l-esploraw. Il-linja tal-free will, għax ovvjament istat ma jħallikx tagħmel kollox għalla ħares. Fis-sens, meta niġu għal-drittijiet negattivi, il-gvern huwa ċar ħafna jiena ma nistax inweġġek, ma nistax nisirqek, ma nistax nsuq b'mod li huwa jipperikola lek ħajtek, ma nistax nixroq impulsu, eċetera, eċetera. Ġifieri l-istat jimpinġi fuq il-free will tiegħi, sawa. Fl-impunt l-istat m'għandux jimpinġi fuq il-free will tiegħi. U għek daqta niġu segwi għal-kannabis, sawa? Tlifni to be honest. Le, fl-impunt bħax inti għettajt. Isma, jina naħseb li etikament, din il-ħagġa. Jina naħseb dak il-punt fi għettam ħsar għal-ħattijħor, ġviri naħseb li jemmek. Ma għek ma nixtħol f-sujġettiħor, tajjeb imma, per eżempju, l-free will li tamel abort. Tajjeb, ma ntrux fih, għax għanna ħafna xnajdu għaw. Tajjeb, imma emmek għafej l-istat għandu. Xinu konfidenti għet jgħid li isma. Le, għet nidħol fih, ma ktar, għax għanna ħafna xnajdu għaw. Imma emmek u għakas ċara li fejn il-free will tijak għet timpinġi fuq id-dritti ta' ħattijħor. So, emmek l-istat għandu intervjeni u jgħalik li ma sax tamlu. Imma dak il-ħattijħor li għet fil-ġuf tijaj mux għet jimpinġi fuq id-dritti għaj li l-ġuf tijaj nżombu vojt. Le, mu għandu drittijiet tijaw. Iġvi dritt tijak, tajjeb, automatikament jgħat jinjora id-dritt ta' dak. Ma tux fija l-istan, għax ħaneħlu. Ok, mela, isma, dritt taqblu bieċa xolta kannabis. L-istat jidħol ħafna iktar postijiet, ġek fattinti jgħamillek speed limits, jgħajlek li tuża l-kokaina, tajjeb, teknikament hija legali. Tajjeb, jgħajlek li l-alkohol underage huwa legali. Ifri għamillek, pero xorta għamil free will li jek nista' niksira dik il-liġi, imbagħad hemm il-penali, ovvjament, imma l-istat intervjena. Forsi ma intervjenix dejjem bl-ħajar mod, naf l-enforcement, per eżempju, mhux dejjem huwa enforced, tajjeb. So, għawek qed tagħmel naqra l-argument ta' my body, my choice. Ġifieri. Għax inti tajt, mela, jekk tagħmelha jiena ħanwaħlek il-penali, imma m'għandix dritt li ġismek jiena nitfalu xi ħaġa ġo fih. Li huwa propja għax ma naqbilx ma' my body, my choice. Le, ma qed taqbel. Le.
Mela, ħana naqbdu nippruvaw bil-mod fil-lira. Jiena mhux qed ngħidlek li bil-free will se tagħmel li trid. Sintendi, le, menti għattajt li mhuwiex etiku illi jiena per eżempju it-tifel adolescenti inti injection biex Mhux qed ngħid jiena, qed ngħid x'inhu l-argument ta' min jikkumbatti dil-vaccine. Għatlek jiena qed fl-ethics board ngħaddija gas mal-pjanċa. Inti taddija. U żgur ukoll. Okay, Fimt, ġifieri il-free will qiegħda hemm għal kulħadd għalkemm għandna liġi tal-abort, jekk tmur tagħmel abort tista'. Għax inti qed taħseb li your body your choice, però jien qed ngħidlek li isma' għalkemm tista' xorta. Tajjeb hemm id-dritt ta' ħadd ieħor li qiegħed toqgħod għalhekk l-istat qed jgħidlek di ma tagħmilix. Għaliex qed we're impinging on the rights of someone else, someone who we believe is fully alive. Alright, mela biex għandek raġun biex ma nħaltux il-babies mal-abus ta' sostanzi. Ġiri, inti għalik li kiku mill-ethics board ta' dija biex ta' xogħol illi wieħed jieħu vaċċin. Jekk irid jieħdu dal-vaċċin jieħdu speċjalment. Nasab etikament. Memx tismu. Nasab l-idiosinkrazija li speċa wieħed irid jiddibattija u mbagħad imma tfal. Tipo jena nista meta jidna kollu ċertu għeta inti injection da biex il-kokaina għat ma teħbaz, nista nagħmilha dik ħaġa etikament? Ma nafx, fis-sens. Speċa jena tfal inti injection tal-MMR. Nies estremisti ħajdulek u tipo anti-vaxxers u hekk ħajdulek. I mean, forsi t-tifel tiegħi jrid il-measles, għax il-measles isaħħaħlu l-immune system. Fimt, iġveri xieġifiri illi għanna dil-vaccine li għaddit mill-ethics board. Però il-counter argument huwa li jekk jena tfal nistanti għom il-vaċċin tal-MMR. Għax l-MMR. By the way, il-measles mux vera għetna saħħalek il-immune system, ta' ċajdu. Disclaimer. Hudu l-MMR. Jekk tfal nistanti għom injezzjoni biex ma taqbadhomx il-measles u jena għandi dritt namela dik il-ħaġa fuq il-lidi. Ma nistax nargumenta wkoll li għandi dritt illu li inti għom injection biex ma taqbadhomx l-addiction. Ekket najdu. U jiena teknikament naqbel maħax l-addiction hija marda li qatt marrit. Fuq uliedi u fuq innifsi u fuq kulħadd. Fimt, jiġifieri hemmhekk naqbel miegħek imma li qed ngħidlek huwa li nifhem il-punt li ħor tal-argument. Fimt, dak biss. So, li kont għamil fuq l-avvanzi aħna, tajjeb, ġifieri, l-avvanzi literalment il-ħin kollu, ġegħen ġifieri kont konferenza last week xi ħaġa ġdida ħafna fis-settur ta' addiction hija gaming u gambling, pereżempju, ċoe gaming tal gambling, imma llum il-ġurnata xokkanti. Video games. Iwa, ma ġifieri għandi pazjenti ta' 16 per eżempju, illi daw jilabu 20 hours a day, illi jagħmlu biex ngħidlek number 1, number 2 taħtom mingħajr ma jkunu jafu għad li qed jilabu. Tfili meta nismagħhom da mhux vera. Tajjeb. Darba kellihom tajjeb illi għal-miliet li t-tifel xtratlu pappagall. Pappagall huwa dak ma nafx urine bottle, basically, biex meta jkun qed jilab jista' jagħmel pipi f'postu. Tajjeb. Ġifieri li mhijiex xi ħaġa nissuġġerixxi lil ħadd, tajjeb, illi kind of we enable certain behavior, tajjeb, mhux qed nitkaża tajjeb da. Imma daqshekk ikunu gravi. Fimt, ġifieri gaming hija xi ħaġa li we underestimate big time. Għalfejn daqshekk addictive il-gaming? Gaming tajjeb is made to be addictive. Ġifieri kollu jtik ir-rewards tajjeb ġifieri li inti tagħmel xi ħaġa lajt ma nafx 10 coins tajjeb li għamilt villa ġdid u sħabek kollha jriġu hemmhekk. So it's a rewarding process il-ħin kollu that is engineered to keep you playing all the time prattikament tajjeb. Allura letteralment għandek flood ta' dopamine il-ħin kollu qed hemmhekk u kif tieqaf kif għatlek l-ewwel terġa' ħafna inqas mill-baseline. Allura erġibda. U I mean għaw rapporti ta' tfal li mietu tajjeb minn mhux Malti ma nafx bihom tajjeb ġifieri imma jisemmulek il-Korea u hekk li mietu minn exhaustion ta' 3 days ta' gaming pereżempju. Kif mietu m'għandix idea, dehydration, whatever, hypoglycemia u zokkor jew ma nafx. Tajjeb imma jekk taqra fuq għaw diversi tipu rapporti hekk u hemm iktar affarijiet li we underestimate tajjeb ġifieri anke social media tajjeb li I mean aħna llum naħseb tlifna x'inhu sens to be bored.
pratikament. Ġifieri naħseb kollha kemm aħna guilty li kultant timpoġġu fuq it-toilet minflok noqogħdu naqwieti il-mobile, tajjeb. Għaliex we constantly need some unnatural source of dopamine, pratikament, tajjeb, għaliex tant moħna l-inkollu għaddej. Issa gaming, gambling u sustanzi, ovvjament, huma da source of dopamine par excellence, pratikament. Ok, mela. Nasib koprejna naqra speċa il-perikli x'inhuma, koprejna naqra l-interventi x'inhuma. Nasib withdrawal, u għek ma nitkellim ma nafx. ħana għajlek, il-ħina ti għafasu jien fadal li, maħx, t-kelmek naqra fuq il-bicċa xogħol tal-cannabis u anka fuq l-esperienza tijak tal-Eurovision, tal-kantu, dik id-dimensjoni għedna ma esplorajni għaxej. Ekku. Xtaqt nifhem naqra minna ħatijak il-policy, il-ġdida tal-cannabis nasibija l-iktar isu paradigm shift akut illi esperienza jena fi snin reċenti. Ħanibda speċa minn hawnhekk fil-xogħol tiegħek. Kif impattat din il-bidla leġislattiva? Mela, sintendi għadu pjuttost kmieni ħafna biex naraw l-effetti kollha tagħha għaliex ġeneralment biex persuna tagħmel kuntatt ma' servizz tajjeb jgħaddu isu 5 to 7 years wara li bdew jużaw. Anzi wara li l-użu sar problematiku. Tajjeb, ġifieri għadna kmin ħafna, però diġà bdejna naraw xi effetti. Tajjeb, mela jiena ma rridx ngħid illi liġi ħażina, qasir nidħol fihom. Favorjati? Le. I mean, jekk nistan straight, ġifieri, li hemm ċertu affarijiet li nibża minnhom. Naħseb li għandha it-tajjeb tagħha liġi iva. Tajjeb, il-fatt li pereżempju persuna minn flok tixtri mit-triq tajjeb u ma tafx x'inhi tieħu eżatt qed tkabbar id-dar u tuża aktar b'mod bil-aqal id-dar. Iwa tajjeb. Tajjeb, il-fatt li għaw associations, li għaw l-aruk fuq l-associations, li tiħossib li kollox kun jimxi kif suppost, naħseb li huwa li inti tirregolarizza ċerta market, huwa tajjeb. Tajjeb, so għanda l-aspetti tajbin. Xinu ma l-affarijiet li nibża minnhom, tajjeb li huma affarijiet li qed naraw diġà mhux le. So għall-addiction pereżempju hija forsi daqsxejn iktar kmieni biex naraw nies jattendu għall-cannabis, però fil-report ta' 2024, ġifir dak li qed jur 2023, tajjeb, kienet l-ewwel darba, pereżempju, illi cannabis rebaħ l-heroin bħala nies li jippreżentaw bħala primary substance of choice pratikament, tajjeb, ġifieri in-nies bdew jiġu ħafna iktar cannabis related problems mill-heroin. Għandna u anti-Caritas, pereżempju, jekk tħares lejn l-emerġenza, pereżempju, tajjeb fejn snin ilu, tajjeb, naftaw 15, 16, konna naraw 300 emergencies, per eżempju, tajjeb, l-lum il-ġurnata naraw 1300. Fimt? Issa l-oħra krajna. 2023, sorry. 1300 emergencies. 1288, ċaġek numru eżatt. U din iż-żieda ġejja ħafna minna mill-cannabis. Cannabis u cocaine, biex nkunu ċari, tajjeb, ġifieri mhix cannabis biss, hemm il-fenomen tal-coke li wkoll kiber ħafna, ġifi ma rix jidher li l-coke hija l-iktar droga li jippreżentaw ruħha għandkom. Le, actually, il-coke u l-alkohol. Ġifieri l-alkohol huwa problema enormi illi laqas bdejna narfu kemm kbira. Ġifieri. Allura fejtajt li speċa hija l-problema tal-liġi. Illi qed iġibilkom iktar nies li jbejbu l-smoke. Għax qed għalima il-coke ukoll problema. Appuntu għalhekk. Bidlet il-kultura. Jiena xaqtlek, naħseb waħda mill-ikbar problemi, tajjeb jekk mhux l-ikbar, hija proprja l-alkohol. Tajjeb għaliex. L-alkohol huwa socially acceptable, tajjeb li ħafna nies draw li jieħdu grok whisky tajjeb jew 2 jew 3 qabel jorqdu, jekk ġurnata ħażina għandhom bżonn jorqdu iktar, jieħdu iktar ħalli l-alkohol mhux l-aħjar ħaġa biex torqod. Tajjeb, so l-alkohol mela, I'm not for prohibition biex nkunu ċari, tajjeb ġieri il-perjodu ta' prohibition fejn kien hemm kastigi severi pereżempju, tajjeb, ma naqbel xejn miegħu, tajjeb, imma il-fatt li alkohol huwa daqshekk kulturalment, soċjalment available, tajjeb,
iwasal ħafna problemi. Meta konna l-gazin, kontajt isu metafora, tajjeb, il-metafora tal-Russian doll, tajjeb din hija ta' pupu illi fuq barra li hija għandek nies li huwa l-ikbar ammont ta' nies illi jużaw darba fil. Tajjeb, u m'għandhomx problemi fil-verità, bħal ma naf ħafna nies li jużaw kannabis darba fil u ma jħolqux problemi. Il-pupu tan-nofs huma dawk in-nies illi jużaw forsi jużaw b'mod xejn iktar perikolus u jużaw iktar ta' spiss. Tajjeb, huma numru ħafna iżgħar. Il-pupu ta' ġewwa, tajjeb, il-pupu l-iktar żgħir għaliex l-inqas li hemm nies fih, tajjeb, huma dawk li mbagħad jispiċċaw b'addiction, tajjeb. Il-problema li dan fatwali, tajjeb, ġifieri mhux qed ngħidu jien, tajjeb, li iktar ma tkabbar il-pupu ta' barra, tajjeb, li huma iktar nies jużaw, iktar jikbru l-pupi ta' ġewwa wkoll. So, jekk xi ħaġa ssir iktar available, tajjeb, bil-fors li ħajkollok iktar problemi, tajjeb, jien naf jekk nieħdu pereżempju pajjiżi bħal. Zom, mela. Għax inti għadek għamilt qabża loġika u nixtieq nifhimha. Għax inti għad la darba hija iktar acceptable, ħajkollok iktar nies jużaw. Ma ħajkollok iktar nies jużaw. Id-data turija dil ħaġa. Iwa, anka pereżempju fil-pajjiżi bħal Portugal, pereżempju, fejn dikkriminalizzaw ħafna mis-sustanzi, tajjeb, l-overall effect kien wieħed ta' inqas overdoses. Ġifieri effett pożittiv, però wkoll ta' iktar nies jużaw. Fimt, ġifieri għalkemm għandek l-effett ta' inqas imwiet għax għandek iktar nies qed ifittxu l-għajnuna, iktar nies li forsi qegħdin ikunu open bl-użu tagħhom, tajjeb allura iktar nies qabajnihom fuqhom, però in ġenerali il-numru ta' nies li juża kiber. U għanaf li ekonom ma jaqbilx, ma it's not good for society, I'm sorry, tajjeb, ġifieri forsi tajjeb għalija għax għandi xogħli garantit, tajjeb, imma overall il-familji jibatu, in-nies jibatu, individwi jibatu, tajjeb, is-soċjetà in ġenerali tbati. So, dik hija xi ħaġa li tinkwetani ħafna mill-liġi li billi xi ħaġa u naf li anke naħseb l-aruk stess ma jaqblux ma dal-ħanajt, ma nafx ta' ġifieri, imma il-fatt li hemm il-liġi li tippermetti l-użu, tajjeb, xiftit jgħu taħt tinnormalizza. Il-normalization setqa dejjem tkellmet fuqha, tajjeb u anke l-kari ta' sul-oazi. Normalization hija xi ħaġa li nibżgħu minnha illi għax nafu illi l-kannabis hija effettiva u hija tajba biex pereżempju tikkalma l-ansjetà, tajjeb, jekk jiena użajta u ħadmet fuqi, tiġi inti tajli bħalissa vera ansjuż. Probabbilment ħanajlek isma' inta x'ħadem fuqi. Fimt, u legali, qabel kont forsi tajli imma dik illegali men. Fimt, nibża minna, tajjeb, ma jmurx jaqbduni u xi ħaġa. Again, mhux qed naqbel mal-punishment, tajjeb, imma il-fatt li kien hemm legal barrier bil-fors li żomm il-ħadd. Kif tistrutturax għax qed tikkonċedi li hemm elementi li huma tajbin, hemm elementi drakonjani li ma jogħġbux, però fl-istess. Per esempio, I'm never for illi addict tibgħatu l-ħabs ħabba l-addiction. Fimt, illi forsi sentenza ħabsa ta' xabba xaħat. Mela, identifikajt żewġ problemi inti. Waħda hija li hawn ħafna li meta inti tillegalizza ikun hawn ħafna iktar droga, sustanza available u konsegwentament id-data turi li meta tagħmel ħaġa ħafna iktar available ħajkollok ħafna iktar users. U l-oħra hija normalizzazzjoni. Li bidna forse rajt id-derjena, pejjeb joint wara xogħol, per eżempju, dedi pejjeb joint wara xogħol, ma tistax tkun daqshekk ħażina, speċjal biex ta' xogħol. Daw iż-żewġ problemi kieku inti. Kif tista' tittakilhom mingħajr kif ħassolvihom mingħajr ma tibgħat in-nies ma tarresta n-nies, tibgħat in-nies. Jiena naħseb li l-aħjar mod tajjeb huwa dak ix-xogħol li kienu qed jagħmel id-drugs board meta kien hawn il-bidla qabel il-legalizzazzjoni tal-kannabis, li kien naħseb back in 2014. Minix ċert, imma minn 2014 jew 15. Tajjeb illi kien hemm id-drugs board. Illi sar dan il-board illi jekk inti nqbad bi gramma kannabis għall-użu personali tiegħek jew bi gramma heroina, ma naqbdux mal-kannabis, heroina, kokaina għall-użu personali tiegħek, tajjeb dert qudiem dan il-board u tak ċitazzjoni. Per eżempju, l-ewwel darba se mhux dert qudiem il-bord, ġast tawk ċitazzjoni, sekk parkejt fuq dabili l line jew xi ħaġa. Tajjeb, it-tieni darba forsi l-ċitazzjoni ikbar, it-tielet darba dan il-bord jiddeċiedi li jisma' għandek bżonn lajnuna. Per eżempju, tajjeb issa
il-dettalji ta' kif jaħdem il-board minn ixfieħ tajjeb, imma għandek bżonn lajnuna, imma li ikonna ħafna referrals mid-drugs board u nies li jsegwu l-pazjenti b'tant imħabba, to be honest, ġifieri naf ċerta nies li jaħdmu hemm li jinkwetaw fuq it-tfal. Literalment, tajjeb, ġifieri saqsuni fuqhom kuljum u jibbatu li emails li ma nlaħħax magħhom. So id-drug board għalija huwa mod effettiv kif inti tgħin il-persuna rather than kważi empowering their use, tajjeb, imma tgħinhom isma' għal xi qed tuża. X'inhi l-problema li qed tipprova minn xi qed taħrab? X'inhi l-problema qed tipprova ssolvi? Ma ħafna nies li ħajdulek. Isma' x'bin. Imma qed tipprova naħrab minn xejn. Jista' jkun u fatt. L-estil ġurnata tax-xogħol, tfajt, stand-up comedy, dawar joint u ħadd gost bih. X'ħadd iġborni taħli l-ħin hawn. Li ħaġa li fair enough u nifhem, tajjeb imma tajli naqbel magħha f'sens hija xi ħaġa li ħanamel jiena jew kellha nirrakkomanda xi ħadd jagħmel. Le mhijiex. Jiġifieri. Però għalfejn ħadd indaħalli. Nindaħallek għax huwa l-ġid tiegħek, basically. Jiġifieri jiena mhux again ma niġġudika. Għandek slippery slope u problema ta' slippery slope biex għax ħamel kull min jagħmel Big Mac noħodu minn idejh. Fair enough, tajjeb, imma huwa paragon tajjeb ħafna li qed tagħmel ġifier ma jkelli huwa unhealthy tajjeb ġifier m'għandniex semmejt il-Big Macs li huma illegali, pereżempju tajjeb. U nerġa' ngħidlek ġifier naf ħafna nies li jużaw kannabis pereżempju u jużaw b'mod vera regolat, tajjeb b'mod vera careful in a way, tajjeb meqjus tajjeb illi ħsara ma jkunux qed jagħmlu mhux ta' barra minn hawn tajjeb. Tajli x'nagħmlu b'dan nies onestament I'm not fully tipo aware ta' x'nagħmlu kieku in terms of biex nipproduġuhom legalment tajjeb ġifieri jekk da again tipo realistikament ma nafx marħabbat il-pulizija d-dar tagħhom tom ċitazzjon ħarġa marħabbat il-pulizija d-dar tagħhom bil-kemm ma taħabbat il-pulizija sa wara. Il-multi la taw in-nies għax kienu tipejpu barra minn mindu għaddiet il-liġi kienu 39. Issa. Ġifieri hija miżer, huwa numru miżeru. Il-parti li naqbel miegħek dwarha hija li rajt jiena fil-kannabis fuq livell ta' narrattiva u kannabis ma tagħmellek xejn. M'għandix perikli. Bullshit. Vera bullshit u vera bżonn illi din tineleb. Ngħidu l-affarijiet kif huma. Għadna li effettiva l-ansjetà, pereżempju, imma Hemm ħażin ukoll eżatt. Hemm ir-riskju li ssir letarġiku ma tagħmel xejn b'ħajtek, hemm ir-riskju li taqbdek psikożi, hemm ir-riskju kollok six pack taħxiwlek ġifieri. Hemm ir-riskju illi inti taqaf depression. Jiġri hemm ħafna affarijiet illi jistgħu twaslek għalih għall-marijuana. Ma ngħidux biex huwa importanti illi jekk ngħidu l-istorja, ngħidu kollox se jiena bniedem illi naħseb jekk kolli narbel kollox ngħidlek isma' kulħadd jagħmel li jrid. Imma jekk kulħadd ħajamel li jrid, irridu ngħidu il-fatti kif huma. U insomma, u fuq livell ta' individwu li rajt u li naħseb probabbli inti tara iktar minni li minħabba li inti daħal taf moħħok li kull ma relaxant sewa u forsi ftit psychedelic ħarira, biex għandak it-tinx psikadeliku, pero effettivament m'hemm xejn li huwa perikolus dwarha, nara tkun insidjuża ħafna l-smoke. Għax iżda tidħol f'ħajtek bil-mod u qas tintebaħ illi f'daqqa waħda tpejjem drama kuljum, f'daqqa waħda naħsba slam il-ġurnata ma mill xejn estrallhom. U l-bira ħaqqas, naħsba sam il-ġimgħa xejn ma milt. U dik għalija waħda mill-ara affarijiet li jista' jiġu bniedem illi jkollu ċertu potenzjal u dak il-potenzjal ma jilħux. U għas jinduna li mhux qed jilħu dak il-potenzjal. Issa jiena fuq kon qed kellmu wkoll naf li again hija xi ħaġa forsi kontroversjali l-ħaġa, konna ċċennajna li anke fil-gażin. Jiena naħseb li l-istat għandu dmir illi jipproteġik. Anka jekk inti ma taħsibx li jew inti ma tridx tiġi protett b'dak il-mod. Sewa, jiġri ċertu affarijiet li hemm evidenza
pjuttost ċara fuqha, tajjeb, ħalli again, biex fuq kannabis, tajjeb, għalkemm fuq kannabis ukoll. Imma pereżempju l-kokaina, tajjeb, li hemm evidenza ċara ta' ħsara li ssir għalkemm inti se tgħid imma jiena jekk irid nuża ftit id-dar. Min inti? Jiena missierek li staħt. Tajjeb, ġifieri jiena qed ma tistax tuża. Tajjeb, ġifieri naħseb li hemm ċertu dmir, mhux kull ħaġa naħsbu li hija dritt. U għandu jkun dritt. Dik forsi fema tiegħi u forsi fema kontroversjali. Il-parti li sibba diffiċli hija fejn afdal missier. Iddaħħal idejh fl-affarijiet. Issa, again, inti semmi slippery slope u naqbel miegħek li hemm ċertu affarijiet li jagħmlu ħsara wkoll, semmina l-ikel, pereżempju ċertu tip ta' ikel, però titqis ukoll il-livell ta' ħsara, tajjeb, u l-istess ħaġa ngħidha ġifieri a favur ta' kannabis fis-sens li jiena nirrikonoxxi 100% il-slippery slope ta' heroin is much slippier than that of cannabis, jew cocaine, il-mod kif jilablek ma' dopamina huwa ħafna iktar perikolus mill-kannabis, però fl-istess ħin minħabba fek hemm dak li attinti li l-kannabis hija iktar insidjuża. Li nitfej il-cocaine crack pereżempju fis-temp ta' 3 xhur ħadetlek ħajtek. Kannabis dum ħafna iktar, tajjeb, u dum ħafna iktar ma tirrealizza. Again, ma rridx niddemonizza il-kannabis, tajjeb, iġi jon kella l-min juża. Nerġa' ngħid. U ltqajt ma' diversi nies li jgħidu lina nuża kannabis għal 20 sena u Alla jbierek jgħid aħjar milli kont meta kelli 18. Fimt? Imma bħalma hemm dal-individwu wieħed, tajjeb jew ftit, tajjeb jew għexieren, jiena ħafna iktar min il-kannabis u affarijiet oħrajn, tajjeb, ħaditilhom ħafna iktar milli tagħhom. Fl-esperjenza tiegħi personali, minn duqtajt l-smoke, mhux komparabbli l-affarijiet li jirnexxi nagħmel f'ġurnata, l-ammont ta' kreattività li kolli meta ma nkunx taħt effett, anka arwin ħafna żbaħ. Issa ħaġa li interessok ħafna xella bibu. I mean, jekk imur għal-porno mbagħad. Mela, tlaqna, il-pornografija. Le, assolutament le. Għax kellimna fuq qed ngħidlek. Issa, illi kont se ngħidlek huwa naħseb illi mod kif il-gvern nipprova jittekelja forsi dil ħaġa ma nafx tru l-medical cannabis ftit snilu, tajjeb. Imma dik sfortunatament l-opinjoni tiegħi ħanajt ukoll nara ftit fallimentari l-mod kif ġiet introdotta. Again, mhux il-gvern, ma forsi kif użajna l-odot aħna t-tobba, anyway, tajjeb ġifieri illi għandek pazjent, tajjeb illi ġi għandek għax għal social anxiety, tajjeb pereżempju, tajjeb u għax ma sħabu ma ħossux komdu u inti tajtu kannabis biex isolvija. Minn flok issuġġerejtlu pereżempju naqra terapija l-ewwel. Isma' I mean, abuse kważi, fimtu, u mal-practice, ġmirtna li kolħat jagħmelek, imma rajni assir u rajni ħafna, tajjeb. So, meta ssir liġi kultant nagħmlu liġi mingħajr forsi ċerta safeguarding mechanisms, tajjeb, forsi ċerta li tinkwetani anka fidej il-professional. Aħseb u għara, fidej min jagħti id-dar u jiddeċidju meta jipejjeb. X'ġifieri tinkwedak f'idej il-professional? Illi ġifieri l-ewwel liġi li saret tagħti il-poter anyway, sa jimmarx il-poter jien mhux għalhekk, fimt, imma tagħti il-poter li t-tobba li jiktbu l-kannabis huma. Tajjeb, u again nirrikonoxxi li jista' jkollha ċerta benefiċċji għal forsi ċerta antinosien, tajjeb, biex ċerta kemoterapija u għandha diversi oħrajn. Però anka f'idej il-professional rajna ħafna abbuż. Iġfiri n-nies illi waħda għalbu minn kannabis ta' triq għal-kannabis medical, tajjeb, u l-iskuża kienet ma nafx fibromyalgia li l-vertaqat ma eżistiet. Tajjeb, jon kalla l-iskuża kienet social anxiety meta life of the party. Fim? So, huma faj li tara, sfortunatament, iġfiri l-abbuż anka jisir meta tagħmel kollox kif suppost, kważi, ħaseb u għara. Il-liġi kif inhi, illi mux, di ma telek tuża kemm trid. Jina mur lura dik li tajt inti ta' dritt. Biex waqt li qed dawn l-affarijiet jien f'moħħi qed ngħid naħseb ngħidu li l-medical cannabis għandha użu, ngħidu nikkonċedu li għandha użu, però nikkonċedu wkoll li forsi qabel dak l-intervent
Issa jkun hemm interventi oħrajn. Eżatt. Immur nara terapista. Isma', inti għandek social group, għandek bib, ma il-sitwazzjoni domestika tiegħek kif qiegħda. Preċiżament li qed ngħidu. U naqdu għal sellun, mhux naqbżu mal-ewwel għal xi ħaġa li hija mal-ewwel ħammorru għal medical speċa anke meta tmur għand it-terapista qabel ma jtimbagħad għand il-psikjatra. L-ewwel jarak it-terapista tagħmel żmien, imbagħad wara ftit jgħidlek isma' mhux ħanaslu. Għandna bżonn naqra intervent naqra iktar. Inti issa bypassjajna t-tabib ukoll. Ġifieri jekk forsi qabel kellek xi ħadd li steta jagħmellek daw suġġerimenti, tajjeb, issa anke dik ibbypassjajt. Ġifieri issa tista' taqbad tmur inti assoċjazzjoni ġib il-kannabis, tajjeb. Tista' tkabbar id-dar. Tista' tkabbar id-dar, tajjeb. Ġifieri għandna dejjem nażlu. Jiena wkoll, ġifieri mhux qed niġġudika l-ħadd, dejjem nażlu part of least resistance, tajjeb. U l-gvern neħħinna resistance. Fimt? Allura, this has become the part of least resistance. Tajjeb, qabel resistance kienet il-liġi. Fimt? Issa, again, tajli should we reverse? Ma nafx, fimt? Ma nafx, onestament ma nafx, ġifiri. Kien hemm postijiet madwar id-dinja fej ma kien hemm liġi blanket sanctioning tal-kull droga, per eżempju post l-Amerika. Mbagħad insomma kellhom idawru għalura. Mela. Għamun ovvijament għajlek inġustizja, tipo mela minn irtix rob jista' jixrob, u jiena x'kannabis. Diki. Jiena meta kif nisma' pereżempju l-istat qisu missieri avverżjoni kbira. Imma żomm, huwa suppost huwa missierek bid-definizzjoni ta' missier illi ta' mħabba. Mux ta' missier ħajsawtek, dak li suppost huwa l-istat. Jiġifieri jiena qed nagħmellek din-liġi, x'inhi l-liġi? Tajjeb regola, tajjeb regola ġejja mill-kelma ruler, tajjeb illi regola propja fil-Latin jew ma nafx, hija dik il-ħaġa li żomm il-pjanta dritta, tajjeb u li tgħinna biex tilħaq ix-xemx. U l-liġi l-istat għalhekk jgħid biex jgħinni nilħaq ix-xemx, biex jgħinni nsir l-aħjar verżjoni tiegħi nnifsi. Biex ngħin l-istat, ultimately, ukoll. Jekk l-istat, dik ir-regola, dik il-ħaġa dritta issa, għawġa l-għawel hemm ukoll, mhux inti tkun mod politiku għaw, tajjeb, ġifieri, imma jekk dik il-ħajja jew labor nazzjonalista assolutament, imma jekk ma diġ dritta, imma qiegħda jew jew hemm jiena naf nażellaw, għax forsi hawnhekk hawn iktar ilma u inqas xemx, tajjeb, fimt. Ġifieri għalek tinkwetani, u tinkwetani u kol għal-fat li hemm ċerta problemi li jiġu magħha, ġifieri kif tkellimna fid-dalgħod ukoll, ġifieri nara ħafna adolescenti li ta' ċerta età żgħira diġà jaħsbu li hija normali tuża kannabis. Tajjeb, adolescenti li daw il-liġi teknikament ma tkoprihomx fis-sens li meta l-liġi taħseb għal over 18 year olds li jistgħu jingħaqdu ma' assoċjazzjoni, l-adolescenti mill-black market jinqdew. Tajjeb, u l-black market la jaf li qed jaqdi iktar adolescenti mill-adulti. Tajjeb, probabbilment iktar faċli nżid naqa' sintetik, tajjeb jew inkella l-kannabis d-darba tkun xejn kannabis imma tkun spinaċi sprejata bis sintetik. Fimt? Ġifieri mhux qed ngħid l-adolescenti boloħta, imma assolutament. Imma għax impressjonawni kemm huma intelligenti u kemm streetwise. Fimt, imma iġġib ċerta problemi anke ta' kif qatt inti iktar kmieni wkoll jiena nara l-missier juża d-dar, allura għalija hija normali dan huwa l-mod kif niddilja mal-problemi. So, hemm diversi issues għaliex il-liġi għandi issues biha. Jidher li saru lex restrizzjonijiet imma fuq il-ġenituri u kif jistgħu jużaw fid-dar. Jew kif jistgħu jkabbru fid-dar li trid tissakkar il-pjanta minn Again, jiena m'iniex espert tal-liġi, però sa fejn fien ma stax tuża quddiem minuri. Tajjeb, u minn għalija, però m'iniex 100% ċert, forsi għaw xaħat jista' jagħmel fact checking, il-pjanti laqas ikoll jista' jkollhom aċċess għalihom it-tfal. Naħseb dik hija emenda ġdida. Dik il-parti hija emenda ġdida. Però imbilli tagħmel liġi u m'hemmx mod kif tinforza. X'għad tagħmel ħadd tmur iddur id-djar? Il-prevention team jgħidulek, ġifieri nitkellem ħafna kif għadlek ma' prevention ikunu barra, jgħidulek li skejjel, it-tfal jgħidulhom
kemm jieħdu gost jaraw il-pjanta tikber u kemm missierhom jgħallimhom ċerta skills, tajbu ommhom, ġifieri. Fimt, ġifieri dawn affarijiet li kind of jixxukjaw il-nies tal-prevention li forsi jkunu daqsxejn iktar speċi innoċenti in a way u ma jkunux jaħbtuhom ħafna nies li huma u jimpressjonaw u jgħidulna. Imma hija ovvja li tiġri, mhux ovvja. Jekk jiena nżid l-speed limit għal 180, mhux ovvja ħajkun aktar accident. Kultant il-liġi qiegħda hemmhekk biex tipproteġi u biex inti bħala jekk nerġa' nużaw l-ġbija tal-missierina kultant l-binti jew l-ibni nagħmlu affarijiet li naf li at that point ħajweġġawhom li huma jaħsbu li hija l-ħajja ħaġa lihom. Imma fuq dak il-livell naqbel miegħek b'mod illi bisħieħ. Il-dubi tiegħi jibdew meta nagħtu ċertu qawwiet l-istat anke għax Bwan l-istat kemili ħajjina dejjem naf li huwa korrompibbli u dejjem huma grupp ta' nies bl-interessi tagħhom u bl-ideoloġiji tagħhom u l-mument li nħallihom jimpinġu fuq il-ħajja privata biżgħet joħdu lit-taxxi ħafna kontra qalbi li mbagħad jibdew jiddettaw speċa id-drittijiet ċivili u d-drittijiet privati tiegħi emmek f'dak il-punt niġi ċettiku ħafna. Però fl-istess ħin bħal mettajt inti jekk il-ġenitur mhux responsabbli biżżejjed biex jipproteġi l-ibnu. Min? X'għandu jżir. Ma mbagħad speċa ma dak il-ġenitur qed jeħel dan il-persuna illi jixtieq sempliċement idawwar joint u jieħu gosbieħ. Iva, vera, fimti imma kultant ukoll ċertu deċiżjonijiet jsiru mhux għal ġid ta' individwu wieħed, imma għal ġid komuni wkoll. Fimt, jiġifieri jista' jkun li nerġa' nieħdu il-karozzi tajjeb jista' jkun li Malta u ċittadin li jismu Max Verstappen, tajjeb, illi fil-verità u jaf isuq sew ħafna, tajjeb u jista' jsuq bil-180. Tajjeb, imma liġi tajjeb tista' ssuq ta' ċertu speed. Tajjeb, u għamin jgħidu tuża li għax tipo tista' ssuq xorta. Imma il-gvern jgħidna kif insuq ukoll, tajjeb, ġifieri, so hemm ċerta limits, tajjeb. So kultant ma nagħtux id-dritt l-individwu biex nipproteġu wkoll il-dawk in-nies li huma iktar vulnerabbli li kieku dak id-dritt għandhom huma wkoll kieku ma ħajbatu minnu, mhux igawdu. Tajjeb, issa again naf 100% ġviri ħajkun hawn min jgħid tipo offendini tipo fair enough, tajjeb, ġviri jiena m'għandix xejn, tant m'għandix kontra min-juża li nedika ħajti għal min-juża. Fimt literalment u nista' ngħidha fuq parti kbira minn ġiti wkoll, tajjeb, ġifieri onestament għandi empatija kbira għal min juża, imma proprja għalhekk ma nixtieqx nagħlek iktar nies ibatu. Tajjeb. U nerġa' ngħid ma rridx niġbor kulħadd blanket waħda, ġifieri naf li hemm nies jużaw b'mod ħansejħlu responsabbli tajjeb imma li ilhom jużaw ħajjithom u s'issa ma kellhomx problemi. Ma l-verità hija li kif qed ngħidlek naf ħafna nies oħrajn li batu ħafna minħabba fiha. Mela, isma', nkomplu din il-konverzazzjoni. U argument li għax hemm ħafna speċa idea x-nesploraw il-parti tijak ta' kantant mbagħad għax inti parti missierra li ġu ġditor. Li interessanti, għax speċa għandek persona pubblika. Sewa? Ekku. Min fej bdiet speċa l-idea li jkollok persona pubblika? Ara, jien mużika dejjem oġbitni, qatt ma xtaqta bħala karriera. Tajjeb, u lan qatt ma kien li nkun persona pubblika. Tajjeb, then again, meta bdejt, per eżempju, nkanta Voices, nasib hemmhekk l-ewwel li bdejt inkanta nasib San Luigi. Tajjeb, ta' xi 16 bdejt inkanta naħseb meta kellna Battle of the Bands dawn l-affarijiet. Imma jien naf jekk inkanta Voices, dejjem xtaqt solo u l-inkanta waħdi. Fimt, ġifieri issa jekkux biex nidher jew għax hemm iktar gost milli ġast li tkun fi choir, tajjeb dejjem xtaqta għaliex il-mużika tieni ċerta thrill, tajjeb waħda minn dawk il-highs naturali naħseb tajjeb li jgħinuni personalment illi dejjem apprezzajt. Kif imbagħad issu saru jafu bija n-nies u hekk naqsmu mill-Eurovision u ġifieri jiena Eurovision kont wieħed minn dawk in-nies qabel li ma tantx kelli affinità
lejħ, eżin u. Tħalt għalih b'reluttanza, tajt? Iwa, ħafna, kbira. Ġifiri kienet tidħol għalli ħoħti, tajjeb, konna nsegwi l-ħoħti, imma iktar mill-li għal-Eurovision per se, ta' biex ma jasbux nis li għandi xaġ kontra l-Eurovision, il-kompetizzjoni, għalija l-mużika tanti għax ħaġa pura. Tajjeb, il-fatt li qed tibdilha f'kompetizzjoni, ħloqtilha ċerta aspett tikraħ mbagħad illi tipo jekk tlift forsi ħatamel id-dwejja u l-mużika m'għadix li kienet dik is-song issa tilfet il-valur, whatever, fimt? Li hemm jiena kompetizzjoni fl-isport inħobba immens. Tajjeb u jekk tara naqlbu futbol ħankun ġanluka differenti ħafna. Tajjeb ġifieri kun dak li nid-dopamina u l-vjolenza. Tajjeb ġifieri ġiena xilabu ma xie tipo 16-18 year olds tipo ġirja maħħom tipo ovvjament għandin nifs findax niġri u le bis-serjetà tinkux ġbitċa l-blokax kartu imma insomma dak ġenluka fl-sport ġenluka fil-mużika tant it-tini pjaċir sanajt pur rilassament in a way illi u anka trill, euforija, mux ġast rilassament, ġifiri mill-li tkanta qoddim in-nies u tara n-nies jieħdu gost, bħal xi Voices jew Eurovision għal affarijiet, itik trill. Però l-aspett ta' kompetizzjoni qatt ma ġobni. So basically kienu offrew li din is-song tipo Tomorrow, oġbitni, Boris u din dak iż-żmien, u oġbitni imma jiena xtaqt ar-radio. Tipo ġifiri ejja nirrekordjaw, rajt nagħmlu għar-radio. Però b'insistenza ta' oħti Dorothy li dejjem tissapportjani u timbuttani b'mod tajjeb ħafna, daħalta għall-Eurovision. Imma bl-ebda aspettattiva li nirbaħ, tajjeb ġifieri assolutament, anzi, għadni sal-lum ngħid kieku dak iż-żmien x'għad għalli ħanirbaħ ma kontx nidħol. Żgur, tajjeb. Biex taxxaqa dak iż-żmien kien hemm top favorite. X'kien jiddiswadik mix-xewqa li terbaħ, għalfejn ma xtaqx terbaħ? Għax pressure żejjed kont inħossu jiena li pol irid nirrappreżenta l-Malta. Allura Dorothy kif ipparswadietek? Li jintħol fil-Eurovision bħala festival, ġist tipo tidħol, in-nies jistgħu jafu bik, forsi tikbirlek naqra l-opportunitajiet li biex tkanta law, tkanta lem, f'sentin jafu bik, l-Eurovision huwa platform tajjeb, let's face it. Tajjeb imma li mur barra u jkolli miljuni ta' nies jaraw fuq it-television, da pressure mill-PBS u x'temmi qatt ma kelli ħajra għalih. Biex taxxaqa dak iż-żmien kien hemm top favorite tipo Kevin Borch li huwa kantant ħafna ħjar minni, tajjeb tekniku ħafna iktar, tajjeb kellu song tajba ħafna, kien rebaħ Swedish Pop Idol li kien vera star, tajjeb illi kullu ħadd jara rilassajta tajjeb fimt? Jina su l-ewel fini kelli ħajnu fil-ħammurru tajjeb u għax ċempilli pe Piazza Pardi kien tajjeb li ta' qabel ta' semifinal, ta' wara semifinal ċoħe, u għalli inti sta' tkun dark horse, dak il-klim kien uża. Għalli però tittartikola sew, tajjeb. U jaf moħi għat, all right, thank you, nartikola sew, apprezzajt, tipo l-kompliment tiegħu, imma. Ġibba konċa tartikola sew? Jena dik dejjem tajdi li Dorothy li meta anke meta nitkellem kważi tagħmel effort biex tifhimni, tajjeb. Allura insomma Peppi induna bija u qalli tipo u naħseb forsi iktar attent ma nafx fil-final ma nafx. Imma insomma, il-waħna imma niftakar ċar fis-sala pereżempju illi ikompli nikkonferma like kemm kera l-kompetizzjoni fil-mużika kultant hija li jien niftakar buż biss fis-sala. Kien baħt? Mux inqas ħuti ma ġew il-Eurovision, ġifi ma kell ħadd fis-sala letteralment. Ġifirina ħuti Dorothy għax kellha tkanta u Samra għax kienet kanta miegħi. Il-bqija tipo Polo Jones kienet jistudjaw għal l-eżamijiet insomma, u żżar m'għandix idea kienu xemm jew le. Insomma. U sala daret kontrik. Big time, ġifiri. Għax u mux bil. Le, hemm ġurija u hemm proporzjon televoting. Issa jien ma nafx tajli x'ġejt televoting għalija it-tieni u Kevin l-ewwel m'għandix idea, tipo assolutament. So ma fis-sala ma konx iktar popolari żgur. Assolutament, nagħmlu ħadd ma kien jaf bija, plus naħseb ma qed nifferħan fuq l-istage nħares lejha nitngħid. Fimt, ġifieri hija ħadd gost ħafna, però dik onestament
U niftakarni backstage, tipo fl-after party, nibki security jiprofa jisabbarni, tipo mbagħad kien ġi Peter Carbonaro jiprofa jispjega li I can't reverse this, ġifieri għattilhom tipo tu għal Kevin, tipo jema ximmu. Thankfully, dak il-moment għadda u mill-għada jisu qalbet il-folja. F'daqqa waħda, tipo jisu naħseb probabilment minn kien hemm fis-sala baqa' jisu fimt ammont żgħir ta' nies, tipo jisu nies kind of they were very warm in a way, tajjeb, u hemmhekk kind of qed nsemmilek din l-istorja naħseb fejn bdiet il-popolarità tiegħi. Naħseb qabel hekk ħadd ma kien ftit nies li kienu jiġu voices, dak ħafna nies li kienu jiġu voices forsi semgħu bija. U minn hemmhekk nista' ngħid il-ħajt inbidlet ftit, fis-sens popolarità forsi tibidlek ftit, però naħseb illi it can be a very, very, very good tool, il-popolarità. Fis-sens li tista' tkun kif tajt droga fiha nfisha, li tmur fejn tmur kulħadd jafek. Ma mhix droga li ntollini, fis-sens li jiena bħala introvert tajjini ħafna. Ġifieri jiena li tajjini ħafna fis-sin apprezza ta' ġifieri nħoggos nitkellem għan-nies. Imma dik li kind of inkollu small talk. Tajjini ħafna li termet li kollu bżon sija waħdi, u nasib għalhekk il-ġirja ta' kuljum. Tajjeb. Jien trikka li għadik tal-small talk, jekk trid. Kif jiġi ġati għajlek Trik. Drink, kont ħasra ma nxrobx. Le. Għalkemm tista' l-alkohol u lubrikant tajjeb, imma il-metodu tiegħi huwa speċ ta' jibdew jiġi, kif allura x'taħseb fuq il-ħajja wara l-mewt, bro? U tlaqna speċ, taf kif? U l-ammontan tempju Le, ma tistax, xo kella ħatibqa' fuq dak il-livell superficiali. Il-livell superficiali. Il-ruħ temmen fija jew. Nipprova. Batek, it-faq id-nejn u kompli minn hemm. So jiena l-popolarità ma nistax ngħid li fittixta, però meta ġiet ma nistax ngħid dejqitni, f'sens kultant tajja ftit iva, però xi ħaġa li tatni l-popolarità li napprezza ħafna illi it keeps me in check. Fis-sens illi jiena naf li fejn qed inkun qed nirrappreżenta s-setqa issa. Tajjeb qed nirrappreżenta l-komunità, nirrappreżenta l-familja tiegħi, qed nirrappreżenta setta valuri li dejjem ngħid li nħaddan. And that keep me in check. Jiena ma nistax immur barra u nsawat il-mara. Jekk insawat il-mara d-dar, probabbilment barra ħankun violenti magħha wkoll. Ma nagħmilix, mhux għax kieku nsawat il-mara, għax assolutament mhux vera il-mimmi ta' għajnejja litteralment. Imma fimt ġifieri ma nasibx li nista' nkun ipokrita. F'sewwa, ġifieri naħseb il-popolarità tgħinni ħafna biex nkun ħafna iktar konxju ta' min jien, ta' x'qed nagħmel, ta' x'qed intejjeb jew f'ħajti jew kellha x'affarijiet jgħin għall-ar. Sewwa ġifieri. U bak l-esperjenza mela kont estremament reluttanti meta bdejt, u mbagħad bdiet isu l-popolarità ma bdietx idejk daqshekk u kien hemm affarijiet elementi li jgħajjew għax inti introvert, però fl-istess kien hemm affarijiet li qed jogħġbuk. U mbagħad prattikament minn hemm li hemm il-Eurovision kien gost biss, ġifieri stress ta' xejn. Jiena l ħaġa li għattilhom tipo li kien qed joħsib dak iż-żmien hija li jiena tmissu li xit-tim. Naf li forsi qed tista' ssib kantanti minn barra li forsi jkunu teknikament perfetti, imma jiena t-tim dan tiegħi. U kienu grupp ta' nies li huma ħbieb li mhux biss konna nkantaw flimkien imma nitolbu flimkien u tipo l-esperjenza kollha kienet vera sabiħa. Ġifieri anke nara ritratti kultant it brings back that same vibe, tipo, illi vera kien esperienza biha. U it led to that very carefree, quasi careless ukoll, 3 minuti fuq il-palk. Tajjeb, ġifieri jiena niftakarni ċar ngħid ninżel fuq il-palk u ngħid m'għandix idea x'għadni kif għamil, ma nafx kantajt, ma nafx il-lyrics għadhomx tajbin, naf biss illi vera ħadd bass. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole.
għalija, meta nimmaġna xin l-esperienza ta' ecstasy, li qatt ma provajt ecstasy ovvjament, nipprova nġib dik qudiem moħħi. Tajjeb, għaliex għalija kienet euforija straordinarja biex ngħidlek, tajjeb. Ġifieri dik kienet esperjenza vera sabiħa, illi mbagħad wara wkoll kien hemm ċerta aftermath, ġifieri jien naf tkun mistidella u mistidella. Qabel ma ġejt lura Malta, eċetera. Mela, inżilt minn fuq il-palk, u mbagħad kien hemm antiċipazzjoni ta' isma' mrjaf kif morna. Ija, ta' fis-sens li imma b'mod vera relax. Ġifieri anke jekk tarana fil-dressing room b'mod bil-popcorn xulxin u tipo, ġifieri ma konna super relax għaliex number one konna ma kienx hemm ħafna riżultati pożittivi. Fimt, allora eżu jiena dik kind of tirrilassani automatikament, eżu l-expectations mhumiex. Tu, ħadd ma kien qed sena ħarbaħ Malta. Ħadd ma sena ħarbaħ, tajjeb sew li nirbaħ. Issa niġu x'niġu, ovvjament iktar maħmur tajjeb iktar sabiħ. Tajjeb u x'in tibda tara l-punti tilajn u hekk. Konna għamilna ħafna ħbieb ma' Marco Mengoni dak iż-żmien, tajjeb kull darba li ma' Marco Mengoni jew kantant Taljan li kien qed jirrappreżenta l-Italja dak iż-żmien u kull darba li jaqbiżna jiġi għamna s-seba tan-nofs, mbagħad aħna naqbżu lilu mmorru tipo ninkuħlura, tajjeb, so kien hemm dal-atmosfera vera sabiħa ta' jirbaħ minn jirbaħ, konna nafu minn ħajirbaħ, tajjeb ġifieri li Denmark kienet huge favorite, allura so fimt. Bidra Denmark, kemm li The Forest. Only Teardrops, minn kien jisimha Only Teardrops, jekk mhux sejżbal li Only Teardrops xi ħaġa. U minn għalija ħna ġejna 8 minn għalija u Marco ġi 7 tumbat, ġi fl-axar qabbizna. Imma hija esperjenza li onestament nasib is-sabiħ tagħha kienet kemm ħadni lightly. Ġifieri. Punt vera ħelu interessanti ta' kif għażilt l-wardrobe. Mhux għal-Eurovision barra, għal-Eurovision Malta. L-ewwel kien biċċa filming il-PBS. U kien il-miliet il-bizbiċċa Christmas sweater li sibt. Jien minn għalija li da ħajn twera fil-miliet u daqsek. Illum tmur tara ħtar bil-Christmas sweater, istana kollha. Għal-Eurovision ta' mhux Malta Song, Malta Eurovision, tajjeb, għas-semifinali u l-finali, tagħna timmu fil-kamera x'għandi fil-gwardarobba, imur qudiem moħħti ngħidilha tajjebek, nbiddel naqqa misa xi ħaġa tajjebek, nġib is-sidrija, tajba li. L-stylist kienet Dorti. Eżatt. U mbagħad hemmhekk kellna stylist ieħor, ġifieri hemmhekk ovvjament il-PBS ma tieħdu lek sebuma, jiġibu lek stylist Luke Kengerer kien dak iż-żmien, u ħasibu pratikament, xorta konna pjuttost domina we were very true to ourselves. Vanessa kienet. Le, ma kienx fil. Hemm xi ħaġa minn dik is-song illi tirrefletti il-mod li inti how you interface mal-romantiċiżmu, speċjal dan il-bniedem kaut, xejn impulsiv, illi qis kollox li naraħ pjuttost analogu ma' dak tifel illi. Issa li onestament ġifieri għandu ħart għat ma ħsibt fija. Ġifieri għalija mentri sabiħa hija storja personali ħafna. Tomorrow kien dejjem xi ħaġa fan li m'għandax taqsam xejn miegħi u jekk tajli xejdu l-lyrics ħanajlek xejdu qatt ma the deep meaning tagħha hija procrastination. Pratikament tajjeb ġifieri keep procrastinating till tomorrow illi xi darba ħadd ħajkollok din it-tfajla u qatt Pero kellek inti ledi l-esperienza. U issa li qed nagħmel connection tajjeb jista' jkun li nafti Jeremy fiha anyway. Għaliex l-iżorja mal-malatija hija ftit mhux komplikata, imma jiena u l-mara fil-Vanessa meta konna f'żgħar qabel Eurovision sew, konna ħarġin minn relazzjoni tnejn li aħna u konna kind of isu nittantaw il-xurxin u niftakar konna niltaqaw l-isptar memx dawk isom cylinders kbar fuq barra tat-taraċ konna niltaqaw hemm u nagħmlu sitzijat nitkellmu hekk. Tira nsimgħu id-diski jew kellha x'imkien l-università u nitkellmu. U kienet toġobni ħafna. U l-istess, u kienet tamra pjuttost ovvja u koll, tajjeb li l-istess. Allora kienet ovvja like we're meant for each other, pero jien dak iż-żmien again kont kwiet ħafna, fis-sens kont bil-għaqal ħafna iktar mill-lum naħseb.
u noċenti xifit jowis, u kienet inqas minni, f'sens kelli iktar esperienza, tipo, jaf kelli iktar partners, boyfriends minni, tipo, kelli waħda. U somehow, isu ċħari kienet kon nibza. Kon najt isu għal-xiet għallum looking back najt kemm bla sens. Imma kon nibza li tħarbatni u dajju nweġġa palma kon veġġajt tipo ma tfajl oħra u posponejt tipo għat forget it. Tomorrow. Eżatt. U bdejt ma xaħat tiħor insomma u jibdiet ma xaħat tiħor kena relazzjoni tnej li aħna tipo pjuttos serja anka jkienet tipprepara żwieġ u hekk. U sa' kem darba għajna rġajna tipo, jizu kien diġa relazzjoniet tagħna kienu kind of jisu nafu li forsi mumiex Waslu lejt minn basically. U kind of jisu għajna u literalment għamilna deċiżjoni. Tipo fimt illi like aħna nkunu flimkien. U basically, to cut a long story short, jena għacċettajt li weġġajta fil-passat u bdaħaf, ġit li tipo għax ovvijament ma. Ġiġi weġġajta fil-passat. Għax jena I had ghosted her kważi. Mux kważi, fimt, ġifiri, tant ma stajċ nisib moti, ħanajdil like, naħna perfetti għal xurxin, mux ħankun miegħek. Ma kellix. Minħabba din il-biża illi tħarbtekat l-ewwel. Speċi, u barra minn hekk kien hemm Ma kontx taf dalilek innifsek magħha. Jista' jkun ukoll. Li stajt titlef il-kontroll. Iva. U inti trid tbeżżak li titlef il-kontroll. Ħafna tbeżżani. Eventualment il-fitulek dal-kontroll? Le, fis-sens li minn meta konna fl-Erusija kien hemm momenti li kif taqbattajt ikollok aptit, fimt tkisser post. Thankfully tnej li aħna nimxu mixja ta' fidi biex najtek ta' jebu għenna ħafna xurxin. Isu mbatt kien hemm perjodu qabel iż-żewġna somma fej isu like ta' noqogħdu super fast li għenna ħafna. Tajjeb imma ma jiddispjaċini xejn, x'inhu? Il-ġujet namel xari, għarajt għax ġuxi l-intiħek, għarajt, deċenti? Le, ġaħuli, bat il-rili ġimbat xi close upaw. Skużaj, tal-iftek. Wara da żmien li isu għacċettaj għaw kind of inaqadna li għadna ħankunu ta' xurxin, tipo għabel iżwieġ meta bdejna flimkien officially bħala da 3 ġimgħat wara kena joint account flimkien. Ġifieri daqshekk konna nafu, tipo u għadni sal-lum Vanessa ħarex liha bħal honeymoon period, anyway. Ovvjament it-tfal jidħlu fin-nofs, tipo minn qasħin, tajjeb però onestament dak li ngħid fis-song sabiħa biex ngħidlek tajjeb it's totally Vanessa in my life. Tajjeb jiġifieri nammira ħafna l-mod kif titkellem fuq Marija int ukoll u kull darba li titkellem fuq hekk ngħid u najs għandu ċaħġa simili tagħna, naħseb. And I feel very, very lucky. Nasib l-istess għandu Daniel li kien Ejwa, Daniel ta' Danusan. Li kien ma' Danusan, din l-idea tal-erosija. Ma nafx l-esperienza tiegħek kif kienet, għax biex ta' x'inhu trik taħseb għalfej żammejtu intom rnexxielkom dan il-sens ta' Jien naħseb li it's a deep conviction that Vanessa makes me the best version of myself. U naf li minajra f'ħajti u reċiproka l-ħaġa, ġvien naf li Vanessa minajri u kol ma tkunx l-aħjar. U verżjoni ta' ħanfisa, ġviri Nemmen fil-destin? Nemmen li fil-dinja t-tisti oħra bħal Vanessa le, għalija. Tajjeb, pero d-destin laqana u da ma għalfej intom unikament kompatibli, jek mux id-destin? Għalfej memx receptor ieħor għal Gianluca. Fair enough. Ma nafx, ġifieri again, ma dorx ħafna nisa. Fis-sens illi però li naf żguru għali kelli żewġ relazzjonijiet vera seri. Fim ta' 4 years plus. Tajjeb. Ma Vanessa mhux ħaġa differenti. Tajjeb illi nerġa' ngħidlek, qiegħed f'liema situazzjoni qiegħed Vanessa makes me the best version of myself u jekk hemm żewġ affarijiet fajti li m'iniex open għalihom, tajjeb huwa mar oħra
u Alla ieħor, kif għadihom kellha nipprova, tajjeb. So dawk huma l-affarijiet li kind of my focus is on them. Hija l-istess fema reliġjuża. Fuqi, nispjera. Immaġna. Qed tisma' l-podcast mhux ħadd ieħor. U fottejt il-għadejt. Ma nċaqla ma dak. Le. M'għandix ċans bħal-istan dal-erba titfall. Ejma, jiddar maħħa. Iva, il-mixja tafidna mlu għaflimkien, għal-ħares le. Ġviri, hija konventa daqsek. U zgur. U we keep each other in check, nipruvaw. U mux l-ewwel darba li ngħidu sma' qed nisgarraw f'ċerta post kemm aħna ġenerużi ma' nies ta' madwarna, bil-finanzi nżommuhom għalina minflok tipo naqsmuhom ma' minn naqsmuhom. Tajjeb, so mhux l-ewwel darba li nitkellmu flimkien like isna ġisem wieħed. Tajjeb, ġifieri like dawn huma nuqqasijiet tagħna u naħseb meta nqerru aħna dejjem nqerru l-istess affarijiet. Berba titfal isib ħin biex tkunu ġisem wieħed. Iva da. U naħseb hija kif taqbad tajt. Essenzjali naħseb fil-relazzjoni tagħna. Fimt illi naħseb illi istess fi żwieġ huwa l-isbaħ espressjoni ta' mħabba. Naħseb tajjeb ġifieri ma dejjax ngħid u nirrakkomanda l-ħaddieħor illi kif taqbad tajt keep your marriage healthy permezz ta' komunikazzjoni verbali, permezz ta' dates, permezz ta' forsi weekends, flimkien imma komunikazzjoni fiżika illi kultant melles il-mar, li kultant busa u iktar. Iva. Nirrakkomanda anke b'mod mediku tajjeb. Go for it. Għabba d-dopamina u xnafjien. Ma l-mara, tajjeb jew mal-raġel, tajjeb jew fi żwieġ, mhux barra. Fis-song tajt bidlitek mill-qiegħ. Iva. Tista' tispjegana speċi dil-metamorfosi. Propja għalhekk fimt ġifieri inħoss li there was a Gianluca pre-Vanessa and a Gianluca with Vanessa. Ġifieri tal-Gianluca qabel tal-Eurovision mhux right kien. Iva, però internament ma nqisniex l-istess persuna le, inħossni ħafna iktar sħiħ. Nasib dik il-kelma tajjeb, I'm more whole, tajjeb, u tajli għal xiex isu, konta raħ Dragon Ball. Le, għasma kontistra. Forsi, kultant, kien ikun hemm dal enemy tipo vera b'saħħtu xi maġimbu pereżempju illi Goku waħdu ma jistax jagħmilha. Tajjeb. Understood. Allora Goku Vegeta jsiru Gogeta. Fis-sens illi jiena ma' Vanessa inħossni illi għandi ħafna iktar saħħa bħala Gianluca għaliex minix ngħix il-ħajja waħdi. U tajli ma kellekx din l-istess ħaġa ma' partners oħrajn f'ċertu aspetti iva ta'. Ġifieri anka partners li kelli qabel Vanessa, girlfriends, għadni ħabib ħafna tagħhom, nħoss inkellimhom, tipo ġifieri m'hemmx ġlied jew da. Però Vanessa tuħu gost meta inti tuħu gost tkellimhom? Iva ta' għaliex naħseb għax hemm dil-konvenzjoni, fimti ġifieri u jiena l-istess naħa tagħha, ġifieri mela ħanibdew minn hemm. Ma noħroġ nieħu kafe waħdi magħhom f'ġieħ kemm hemm, tajjeb. Imma ġieni nkunu fuq mejda, tajjeb mal-ħbieb għax qegħdin fl-istess grupp ta' ħbieb u naqbdu konverzazzjoni u fejn gost nitkellmu, tajjeb. So in that context ma nasib li healthy li morħdu kafe, tajjeb, u jiena bl-istess mod, ġifieri jekk inkunu tieċu niltaqgħu mal-ex tagħha u jitkellmu, tajjeb. I trust her fully. Tajjeb ġifieri għax naf li jiena x'namilla, naf x'tamilli, so kind of ma vera I mean ma m'għandix problema bi, ġifieri. Understood. U inti naf li l-impressjoni tajtni inti bniedem onest ħafna u trasparenti ħafna, ġifieri ma minix qed niddubita. Issa jekk tajli meta jitkellmu jqogħdu jitkellmu x'kienu jagħmlu meta kienu flimkien ma tidejja ovvja tidejja. Id-dazzambit u tintelaq fuq spaltu. Imma mhix hekk. Thankfully.
Mela, ġri il-mod li bidlitek kien kollok t-diskriviju li xini din il-bidla, xat li kien orraj Gianluca qabel ma di toħroġ l-aħjar verżjoni tiegħek. Again, ġviri neġna X'inhi din l-alkamija? It's very hard to explain that. U kolat li ġviri biex nkunu fair miegħek biex forsi nistgħu naħsbu naqra fuq dak li jibda bil-komponent. Inti għat li jisma' the sum of the parts is bigger, or the sum of the whole is bigger than the parts, than the sum of the parts. U naħseb sirt tal-limt kif nħobb iktar bisħiħ ukoll, bl-istess mod kif tal-limt nħobb meta kelli tfal, ma Vanessa tal-limt nħobb il-ċaħti hormon differenti ħafna ukoll, ġifieri. Però ma temma affarijiet iktar normali biex ngħidlek, ġifieri Vanessa vera nieħu gost nitħaq magħha, nieħu gost indaħħaqha, nieħu gost iddaħħaqni, nieħdu gost għandna l-istess tip ta' gosti meta naraw xi ħaġa fl-imkien, pereżempju. It's just time with her is so fulfills me. Fimti ġifieri, I mean, għaw min juża l-kelma soulmate, illi kif għatlek, mux il-kelma li tiġini, pero naħseb li hija l-aħjar persuna fid-dinja biex Gianluca jgħix ħajtu tajjeb u biex ħajtu bl-aħjar mod. Mela, vera kontenta lik li inti ċarament kontent, vera kontent li sirt nafek. Anka jien, ħafna. Naħseb hemm ek, ma nafx, hemm fratellanza, hemm ċertu nies, dabdew jitkubija speċa dal-għodu għaxħetlom kem morrajt. U ek, ma nafx, tider mux b'nis, jena ġbun nies li mux bisu ma kapaċi, ma huma kol ġenwini. Mela, issa ħanaddu għal patruni jistaqsu, nfakarkom patreon.com/John Mallia. Jek tixtiequ tkunu patruni, tkunu għawek, prezenti, tistaqsu kol mistoqsijiet lil-mistieden tagħna. Nirringrazzjaw ukoll il-Browns li huma l-sponsors uffiċjali ta' din is-sezzjoni, partikolarment is-servizz tal-Gut Health illi bħalma tafu huwa test illi jagħtikom indikazzjoni ċara ħafna ta' tip ta' ikel li jagħmlu lkom il-ġid. Jien għamiltu dan it-test, il-konsegwenza hija iktar enerġija, irqata aħjar, inqas mood swings u għal daqstant nirrakkomandah ferm. Għala ħankomplu issa jien u Gianluca Bezzina u l-patruni jistaqsu. Mela, gara law. Xinu ġej. Mela, bħala tabib kattoliku, ħarira loaded il-mistoqsija. Fl-eutanazja ġej, jazgu. Ma nafx, li qed titratta ħafna pazjenti hekk imsejħin diffiċli. Kif iżżomm quddiem għajnejk l-immaġni ta' Kristu f'dawn in-nies u kemm challenging, dit ċans għal pritka u tajtuh. Min saqsielu? Mela, ġedi pala tabib kattoliku. Pala tabib kattoliku. Pala tabib kattoliku li qed titratta ħafna pazjenti hekk imsejħa diffiċli. Kif iżżomm quddiem għajnejk l-immaġni ta' Kristu f'dawn in-nies u kemm hi challenging? Tajtni l-opportunità nagħmel pritka ma nipprova nżomm fil-qosor. Mela ħanibda minn kemm hi challenging. Tajjeb kemm hi challenging ħafna. Tajjeb jiġifieri ħafna u le fl-istess ħin, jiġifieri għandha l-vantaġġi tagħha li tkun qed taħdem ma' nies diffiċli u l-iżvantaġġi. Mela, wieħed mill-vantaġġi huwa pereżempju illi almenu s'issa tajjeb ir-realtà ta' nies li naħdem magħhom hija differenti ħafna mir-realtà tiegħi personali. Tajjeb, jiġifieri jiena kif imur fil-karozza għalkemm nibqa' naħseb fuq xi pazjenti tajjeb, it's much easier to switch off, tajjeb, nasal id-dar. Mentri li kieku pereżempju qed naħdem pediatrics u llum daħal pazjent meningitis pereżempju, ħammur fil-karozza, nibda nġib quddiem għajnejja Lajla u minn xi dak iż-żmien tipod. So it's much easier to detach. Għax ir-realtà hija differenti minn tiegħi. So dik hija wieħed mill-vantaġġi. It-challenges tipo hija li inti titgħallem iġib is-sodisfazzjon mhux bħala kattoliku qed ngħid bħala medic, bħala tabib. Minn postijiet oħra fej aħna mdorrin li naraw pjuttost quick turnaround li xaħat għandu pneumonia, tajtu antibiotics IV u orally, tajjeb u wara ġimgħa dan diġà aħjar. Fil-kastana, is-sodisfazzjoni tal-lem tieħdu minn affarijiet żgħar ħafna. Illi minn xi ħadd illi pereżempju qallek li jagħmel ġurnata clean. Ġieli kważi tiggużhom jgħidlek
jgħad klinta, kemm ilek, il-bira flasġi jużaj l-axħar. So, il-fat li ma jkunux użaw, it's already a start, titallem, tu soddisfazzjon mill-affarijiet żgħar, which is challenging, però tidrat tagħmilha wkoll. Tajjeb, bħala kattoliku, ma rridx nistema' super spiritual, jew inkella xi tabib qaddis għax minix tajjeb u bħali hemm tobba oħrajn li jagħmlu dax-xogħol jagħmlu ħajjar minni. Imma jekk naħseb fl-opri tal-ħniena, tajjeb dak li tipo itmal minnu bil-ġuħ, minnu bil-ħaċ, tajjeb li bes il-minnu għarwin, dak ix-xogħol, dan ix-xogħol għal-kemm qed nitħallas għalih, itin ħafna opportunità fejn inkun hemm għal-proxmu oltre l-medicina. Iġvi x-xogħol tagħna kif diġà għadt aħna we adopt a biopsychosocial spiritual approach. Mhijiex biss il-bioloġija, mhix biss il-mediċina, imma mhux l-ewwel darba li nara x'għandi fil-garderobba u tihomel xi ħadd u bħali jagħmlu l-oħrajn ukoll, tajjeb. Mhux l-ewwel darba li nara xi ħadd, insomma, mhux noqgħod ngħid imma insomma. So itini ħafna opportunità fejn nista' ngħix il-kristjaneżmu anyway jew kella l-imħabba l-proxmu minar fuq il-post tax-xogħol. Ġifieri hawn min tajlek hemm esperjenza volontarjat li għamilt ukoll tajjeb, imma dan nista' nagħmlu ta' kuljum biex ngħidlek. Having said that, again, mhux dejjem faċli. Jiġri ġranet fej hija diffiċli tara n-nies. Jew għax inti għaddej minn xi ħaġa wkoll. Tajjeb, ġifiri, xina, ma nafx, per eżempju, kelli xinajt ma' Vanessa, tajjeb, għaxġili konna xinajdu wkoll, tajjeb, jom kella xaħat mitfall qed jinkwetani, xaħat ma jiflaħx, tajjeb, u vera ma nċabtit n-nies. Aħseb wara xaħat li forsi ir-rilepsja bċuċata. Fimt, illi kważi tu ħareġ mill-programm, per eżempju, wara ħafna xogħol miegħu, illi kultant tweġġak mhux mod personali jessaċ imma tajtilla tant nies ħadmu miegħek u da imma sintendi aħna qatt ma nagħtaw qalbna min-nies. Qatt ġifieri aħna nagħtu l-ewwel ċans u t-tieni ċans, it-tielet ir-raba' u l-ħames xi darba hopefully naslu. Tajjeb, imma setqa u bħalna ġifieri l-karer ta' Soloasi, tajjeb l-opportunità biex tinbidel jew nkella biex ittejjeb ħajtek ħatibqa' tielek għal dejjem. So ma nafx rispondejx il-mistoqsija issa imma Nasib kol pjuttost komprensiv. Tak, grazzi ħafna. Mela. Kalimis. Le, mela, issa ħanalqu. Uxek. Mela, ħanalqu, Ġan, vera, palmat l-ħad għos li saret nafek ħad għos li, ir-rassajt eventualment? Viva, għana fil-bidu vera kontent. Imma ma najsu. Rilassajt u lej l-axħar kważi moħi beda jajja jiblenki, ġvi kienem partit finna fil-ħan ismaħħom u najt, għax ma rispondejċ ekkemek. Ġvi dik li Ma nasib li ħajġi ta' le, nasib li għaxina t-ġriri ovvjament u li jġi huwa dibda sejjer nisperatek. Ija, ok. Nispera saqsejtu di, saqsejtilu. Nasib ċerta punti ta' konverzazzjoni, għajti ma jasra stajtet, imma insomma, issa li jemmem, fikas namlu iħor. Sintendi il-bib dejjem miftuħ, pero l-esperienza tiegħi għalli jisu meta tirrilassa u tmur bl-intuizzjoni. Ekku, vera. Li jiġri huwa li toħroġ konverzazzjoni naturali u ġeneralment joħroġ l-aqwa tal-persuna da. Mela, Ġan, grazzi ħafna. Grazzi li l-ek vera ħad gost, vera. Tanti ħor, ħadna ħafna gost insiru għafuk. Lilkom narakom darba li nis.